Għaw min jagħmel teatru tajjeb ħafna, imma m'hemmx lexieren. Inti nisrari? Prattikanti kull Part-time. f'mod kulturali. Ma jekk naslu f'mod fejn jiena nista' nifidja żewġ ideat. U l-AI kapaċi tikteb play bħal Magnus Coffin Key, mela jiena m'għandix ħabsejn nikteb. 4+ hours inna ngħidu jiena dar-raġel. Aw miegħek nagħmel xi 6 podcast oħra. Xala baby. Nirdefaw najdu kemm mal-buzz Min wahda neħibu t-nejn Nifmux dwar x'qed rednu Nistaqsu kif u x'fatta u fejn Il-Parka Staġġar! Fuq il-Parka Staġġar! Mela tlaqna. Merħba l-episodju ieħor tal-podcast. Illum għandna lil Malcolm Galea. Malcolm Galea huwa kittieb, produttur, huwa attur li krea ħafna ħwejjeġ għal-palk, ħafna ħwejjeġ teatrali, one-man shows, jagħmel musical bl-isem ta' porn, għamel ħafna affarijiet kemm fil-xtutna u kemm li esporta jagħmel ukoll stand-up. Huwa bniedem li għandu perspettiva fuq il-ħajja, fuq id-dinja interessanti ħafna u ħanistaqsi dwar kollox, kemm il-ħajja tiegħu bħala kittieb, kif jara, kif wasalu biex kun daqshekk prolifiku li ħajtu tirrivolvi interament mal-kidba, anka mal-ħajja personali tiegħu, anka naħseb nitlu f'affarijiet li ma naqra filosofiċi u nippruvaw nesperimentaw insomma b'ħafna ipotezjiet il-Malcolm nafu naqra mhux ħażin. Qabel ma nibda nixtieq infakkar illi hawn numru ta' azzjendi li ngħiduna daqqatit u jgħinuna sabiex inkunu nistgħu nkomplu nagħmlu dan il-podcast u ta' dan aħna eternament grati. L-azzjendi huma il-Browns, partikolarment bil-Guthead, grazzi il-Business Labs fejn għandna l-uffiċċju tagħna, bam! Apex Media li jgħinuna bl-SEO, grazzi l-eCabs, jekk għadkom mingħajr labs tal-eCabs u qed taraw dan il-podcast ma nafx qed jiġi bħajitkom, grazzi wkoll il-Kutriko, il-Calypso u Garmin li jtuni dan l-arloġġ li huwa minnu sexy u jżomm lili sexy. Daw il-kummenti taw taħt sarkastiċi bħalissa naqtawa, kollha ħasarom. Ma, fakkar ukoll hija Malcolm bħalissa qed jipproduċi jew qed jidderiġi play li ġib l-isem ta' The Great Dictator li se tittella ġewwa dak li kien jisejjaħ l-MITP huwa il-Valletta Campus Theater ġewwa Strada San Paolo. Le, St. Christopher Street iġi, 5 to 7 July u 12 to 14 July. Mhux St. Christopher Street? Mallibi. Le, 100% mux Merchant Street. Narakom naħal oħra, patreon.com/John-Malija. Alright, mela, dak qiegħed jiffilmja. Nistgħu nibdew mid-conversation qed niddiskutu it-tip ta' films li jogħġbuna. Jinsemmejtlek kemm kien formative għalija Independence Day u konsegwentament għal Faceirt għamilt żmien twil pro West ħafna minħabba daw il-films. Anka il-hero tiegħi kien Hulk Hogan pereżempju meta kont żgħir. Kont tara wrestling? Wrestling is il-wrestling tan-90s hija the peak drama. Ġifieri meta inti tara il-Hulk Hogan pereżempju li ħajġielet ma' Andre the Giant, the build-up to it, l-emozzjonijiet li inti tibda tħoss, din il-challenge li jrid jerfa' dal-ġgant. Insomma, jiena kont nemozzjona ruħi ħafna. U l-bieraħ kellna barbecue hekk id-dar fil-bit ħajna t-tifel, għatlu stja żgħir, għatlu doq l-diska ta' Hulk Hogan meta kien jidħol fir-ring. Kont insejt eżatt kif kienet u tibda. I wanna be an American, fight for the right of every man. Allora, I grew up thinking, America, bro, America. But I watched Zeitgeist and it kind of shat all over my American dream. Ħafna minna kellna dik il konna l-Amerika bħal speċi anke jien konnejt id-dinja ħatkun all right għax hemm l-Amerika u l-Amerika ħajproteġu d-drittijiet tal-human rights u kulħadd għandu jammira l-Amerika. U naħseb sa kemm kien hemm Obama, minux ħafna, batta tela Trump qed bħal speċi le għandna l-problemi kbar bħal speċi, meta l-Amerika ma tibqax persuna, ma tibqax tista' tammira bħal speċi, met ħankun ġejjin fit-travel. Hemm momenti oħrajn li naħseb li mhumiex daqshekk ammirja volum mbagħad tal-Amerika, ġifieri meta naħseb fuq pereżempju bħal Harry Truman u d-deċiżjoni tiegħu li jitfal bomba fuq Hiroshima u Nagasaki, hemm argumenti validi fuq iż-żewġ naħat,
Però żgur ma kienx qatt ammirevoli. Kif kull Amerikani tefaw il-bomba fuq Hiroshima u tilfu l-gwerra, mela il-Hiroshima u Nagasaki il-lum narawa bħalma naraw il-detention camps tal-lut. Għax dak kien ġenoċidju ma kienx hemm. Jismajt, the counter argument kien li u isma by the way, guys, aħna fuq il-teatru għan nitkellmu u fuq il-kidba. Il-counter argument militari li ġili smajt u ovvjament minix esperti ma għandix opinjoni serja fuqa. Ija li kiku il-gvern Amerikan ma id-deċida ma jitfax din il-bomba, il-Ġappuniż kienu lesti li jidġildu sal-mewt u konsegwentament speċa kien ħajkun hemm kombattiment fej il-probabilità kienu jmutu ħafna iktar nies. Min jaf. Imma ċaktar kiku Hitler għall-ħarż qatt kien rebaħ, nasib kienu kollu argumenti konvinċenti wkoll. Ġifieri ir-rebbieħ jażel l-istorja. Però xorta naħseb li Hitler huwa spiex tal-apiċi tal-ħażen. Just made that value judgment, guys. ċara. Just one last interesting point, if I may. Ma nafx rajt il-ktib ta' Oliver Stone fuq l-Amerika. Oliver Stone ma' historiji ieħor u mhux historia, insomma, taf minn Oliver Stone, kiteb The Untold History of America xaġek, fej diskrivi l-infanzja ta' Truman, Harry Truman. So Harry Truman kien tifel ta' raġel li kien qasir, kellu Napoleonic complex kbir, li kollu rabjat, missiru kien maruf li kien miġnun, u kif kelmu dajlu nofsa kelma ġobari jaqbad isawtek, pero Truman ma kienx hekk. Truman meta kien tifel najxu, mistħi, ma jarax ħafna, u missiru ma kienx kelmu. Missiru kien jevita kwalunkwe kuntat ma' t-tifel tijaw. U meta Truman li fl-axar sar president tal-Amerika kien saqsi l-ommu. Kien l-omma l-papa għalfejn ma jkellimniex. Jgħidla kienet tajdu tinkwita għax inti suppost ġejt tifla. Kienet tajdu. U għalla bena dal-kumpless f'moħħu fil-psike tijaw. Allora daf daqqa waħda xin spiċċa minn l-iktar tifel dajjef fil-komunità tijaw. Għall-iktar bnidem b'saħħtu fid-dinja. Ħafna għadu ma kienx jaf se jagħmel dik il-bomba tuħamika. Mela, Malcolm Gallia, kif inti? Alright, għaddejjin. Mela, jien niltaqgħu lawn u lem, dejjem insibdek bnidem personabli, bnidem li faċli, tibda konverzazzjoni miegħu. Però inti kif tiddiskrivi li l-nifsek? Imma l-għalix domanda. Għawek easy questions biss. Easy questions biss. Diskrivi li nifsi. Jina kważi bnidem paċenzjuż u dreamer, nħobb naħseb hekk ġifieri, u mhux daqshekk daqsxejn atypical. Kif nara d-dinja, nitkellem ma' nies jaraw d-dinja differenti milli nara jien. Pereżempju jiena ottimist. Imma ma nafx, nħobb nara ħafna sabiħ, napprezza sabiħ. Bażikament. U daqsxejn nara affarijiet kemm jista' jkun il-ħajja jien nara buffet mux set menu. Sawa, ġifiri, għandek il-set menu li inti titwilet, mur l-iskola, taħdem, tirtira, tmut. Għandek il-fajt li tittamilom bil-fors, dak huwa set menu. Mata għedek il-buffet, jtina ridda, imma l-ħasba ridix, u di ma ridix. Jina ħobb pick and choose, cherry picking laffajt għal-ħajja li jem dejjem eċt dik il-filosofija li jem l-analogija ta' set menu fim ta' ċara speċa li inti titwilet il-ħajja tajlek isma' dik toffri ċina, pero inti ma tħallis leha hekk. Tista' tina mod iktar prattiku jew forsi iktar on a day to day. Kif eżempju, qatt ma kienet toġob l-idea li xi darba ħakolli nidħol xogħol 9 to 5 sakemm nirtira bħal speċi. Allura kemm jista' jkun għamil delaying tactics ma' speċi, jem tħalt etmela kelli 16, fassalt id-su pjanet mela jek nidħol namel sentej junior college u 4 snin università, mela għandi 6 snin, all right, memx għalfejn naħseb għal daw l-affarijiet. Mbagħad kif l-estate 6 snin kif raċu l-università, qed ħanħu gap year nara fejn. X'istudjajt inti? Communications, kont ma' Abigail. Ma' uħtok. U qed ħanamel sena gap year, rrid nikteb literally making my dreams come true.
ħlom xi ħaġa qed ħaniktibha di u ħaża. U kemm jista' jkun hawn l-affarijiet li għandek titagħmel bħal speċi. U tipprova tagħmel karriera minnha. Sewa. Minn hekk. Dik bażika basically. Imma l-avverżjoni kienet għall-idea li taħdem għal xi ħadd ieħor li taħdem ġo struttura fejn inti speċjal limitat bil-parametri tal-ħin u tax tista' tagħmel. Dak ta' commitment dejaqnina li bħal li bil-forsi taħdem ma' xi ħadd ħajtek kollha li għandek leave, għandek ġranet fissi lejna miż-żewweġ u dak commitment biżejjed. Dak biżejjed. Ma tantx għandi għabdi commitment arrange. Bas li għandek it-tfal, ġifieri għandek affarijiet li inti mobbi bihom. Però apparti il-fatt illi ma xtaqx tkun magħluq f'dawn l-istringenzi tal-impjieg. Biex kienet l-ikbar fik il-kilba li tkun kittib u li tista' toħloq xi ħaġa f'moħħok, tikkrea tellaħa fuq park tara s-realtà speċa dik l-eżilarazzjoni jew xtaqt li tkun li taħrab mis-sistema li jissakrek. X'kien l-ikbar jew kienu indaqs? Li nikteb li ngħid l-istejjer hija xi ħaġa li toġobni ħafna u tiġini b'mod naturali. Li ngħid l-istejjer. U l-storytelling hija parti kbira li bħala species aħna l-umani tiddefinixxina li ngħidu l-istejjer lil xulxin mir-reliġjonijiet. Meta xi ma nefhmuhiex nivvintaw storja biex nispjegaw għalfejn ġrat, meta nispjegaw xi ħaġa il-ħajja tagħmel bl-istejjer anke logħba futbol, sa inti ma tarax futbol laqas. Le, ma tantx wara 94 wara. Alla volja li bes tal-futbol. Imma jiena toġobni r-regali tal-futbol. Ir-regali mhux tal-futbol biss, ħafna affarijiet li għandhom ċertu kapaċità fid-dizin biex napprezzu. Man kell logħba futbol għandek storja. Sewwa għandek l-ewwel dak il-plejer kienu mweġġi, mbagħad għandu karta safra. Dik meta x'qed jiddeskriva l-logħba tal-futbol qed jgħid storja. Kollu storja hemm gwerra niddiskrova ħa stejjer bl-eroj. U dik toġobni dik li tgħid l-istejjer dejjem kont. Meta ntbaħt li kellek din l-apprezzament għall-istorja? U din kapaċità wkoll li tgħidhom. Seb l-iskola u s-sekondarja tikteb il-compositions u kont ħafna nikteb il-compositions u kont ndum nippjana l-karattri u nara wkoll anke fit-tfal tiegħi ta' għandi l-kbir ukoll jivvinta semmejt it-tifel tiegħek ukoll ħobb jifhem fil-geopolitics. Immensament. It-tifel tiegħi ukoll penġilek l-Ewropa freehand. Mbagħad jaqsama skont kif kienet u mbagħad li pjana kif kellu jsir l-imperatur tal-Ewropa x'jagħmel. Eżatt pat-tifel tiegħi. Eżatt. Nimmaġna jina l-mara xi darba nispiċċaw xi tribunal tal-war crimes u xi ġifier kontu tinkustawh. Ma mettu l-ħadd. Għax bdejt l-ewwel il-Kurds nagħmlu trade deal ma' dawk, imbagħad noħodhom mbagħad minn hawn. Kemm għandu żmien it-tifel? It-tifel għandu 14. U baċ li penġilek il-mappa tad-dinja, per eżempju, tal-Ewropa, bat jaqsamilek fil-pajjiżi, u bat penġijom skont il-bandira tal-lima sena jekkux waqt il-kurċjati, jekkux. Għafajdek, u narajk, inkont. Bat jagħmel dit l-alternative history. Alternative history, bat jivvinta pajjiż stess, jħodlok nofs l-Ukrajina, naqmel Poland, naqmel Belarus, u jivvinta pajjiżek, u bat ipenġihom skont x'lingwiet jitkellmu il-demographic. Jagħmelek, ġifieri ma konx daqshekk dettaljat tamparu, ma kont sim. Imma għandhom ħafna iktar aċċess għall-informazzjoni minna. Jiena niftakar aħna biex inkunu nafhom dawn l-affarijiet, aħna kellna dan il-set dizzjonarji Homo Suwed kienu popolari f'kull dar. Mela. Aspiring middle class ta' Malta. Kont issib xkaffa b'daw 28 volum jew kemm kienu, nasib kienu ftit inqas. Għax Marija l-XYZ kienet speċa volum wieħed. Allora għalina kienet vera komplikata, speċa one kien hemm ma kienux updated daw. Tu huma limitat fl-affarijiet li tista' tara u 3 mhux control F għall slavery. Xi Britannica jew hekk encyclopedia hekk u missikru investu fil-propja mbagħad ta' tfal. Ġifieri mbagħad kif ħarġet l-internet mal-ewwel saru obsolita. Mhux hekk. Jien ftakar meta kellna l-Enkarta. Tiftakar l-Enkarta fil-1994 jew hekk dik. Enkarta 94, eżatt, Mela l-Enkarta. Mela. Kienet revoluzzjonarja, għax inti l-Enkarta kont stajt l-ewwel darba, ma kienx l-internet, imma pereżempju jekk inti jinnaf tara
The Hand of God, il-gol famuż ta' Maradona. Jatik l-artiklu, mbagħad fl-aħħar ta' fast play u taraħ, kon nagħmel ġurnata nara, naqra artiklu living the experience. It was a different time. Allura, mela, kellek din list kont kważi tuħu gost ta' il-compositions. U l-nejt l-istejri xi ħaġa li għalija kienet konsumani li rrid bil-fors. U għanni zissa ġifiri, meta nkun naħdem fuq xi ħaġa, kważi nara dik biss, anzi nieħu r-ruħ meta nlest istorja. Għax anke kun f'nofs play, per eżempju, għaddej fl-scripting, anke nwur barbecue mal-familja u jekk inkella ġat moħħi mhux hemm. Ara meta tkun lest mbagħad hemm guilt marbuta magħha. Ħafna guilt, l-imposter syndrome bil-kbir ukoll, għandek ħafna l-imposter syndrome kif jimmanifesta ruħi? Għax tgħid bħal speċi anke tgħidina għalfejn nies għandhom jħallsu l-biljetti jiġu jaraw storja tiegħi bħal speċi kollok hemm. Ok, ma dawk żewġ hemm bifurcation hemmhekk interessanti ħafna. Ħibda bil-guilt. Għax jiena nesperjenza il-guilt meta speċa suppost qiegħed pereżempju barbecue tal-familja suppost qiegħed preżenti u forsi superficialment se qiegħed preżenti u qed inkompli naqra miegħek, però dak li qed jokkupali, dak li qed tormentani huwa għalfejn dak il-karattru mhux qed jagħmel sens il-konklużjoni tiegħu pereżempju. U ħosti il-kbir għax anke mbagħad snin wara nara ritratt tiegħi dak il-post tindura minn għajnejja tgħid moħħi mhux ma kontx hemm ostra. U l-memorja tkun għaddiet, il-ġurnata tkun għaddiet, ċertu nies tkun hemm forsi mietu u ma kontx tgħidx fl-aħħar mill-aħħar x'in l-importanza fil-ħajja li ma tkunx. Allura hija ħossna guilt fuq dawn l-affarijiet. Tħossna guilt. Imma biżmien drajt iġġesti iktar biex ta' meta għandek tħoss il-guilt. Ġili per eżempju tħoss li ħassejt guilt fejn meta ma kellekx għalfejn tħoss dik il-ħtija. Ma tantx naħseb iżejjed fuq dawn l-affarijiet. L-iskop u jiena bħal speċi nemmen ħafna li fil-kuntentezza fil-ħajja li tapprezza dak li għandek, gratitudni kbira, dak għandek x'għandek. U l-ħajja m'għandix goals, per eżempju, kif nilħaqhom ħankun kuntent. Kuntent issa. Il-vjaġġ huwa etik il-kuntentezza, mhux id-destinazzjoni. Għax jekk ikoll destinazzjoni qatt ma tkun kontent. Jekk pereżempju ngħid jiena xi darba, jekk x'għad jgħidli xi darba fil-futur ħankun nominata l-Oscar. Sewwa. U mhux ħanerbaħ, imma ħankun nominata l-Oscar. Jiena ngħid tal-Ostra, nkun kuntent minn issa. Imma jekk organikament nasal għal dak il-minuta, nkun nominatu ma nerbaħx, tista' tkun tiddejjaq li ma rbaħx. Anke jekk tasal dik il-punt fil-karriera jew fil-familja, xorta possibbli ma la tkunx kuntent. Ġifieri tkun kuntent, tkun grateful. Jiena wkoll nitni meta kelli ftit qabel ma 30 kont waqajt minn sellum. U kont spiċċajt gravi, kont waqajt, kont ġejna mill-ewwel darba li morna l-Edinburgh Fringe, kont qed impoġġi l-affarijiet lura fil-garax u waqajt xi sitt piedi mis-sellum, ġifieri ċuċata, ġifieri taqtaq biża. Mor biex hemm ninżel minn fuq ir-raf fuq għall-sellum, qed ħanaqbes minn fuq ir-raf. Kif fuq għas-sellum? Zelaq mal-ħajtek? Zelaq. Jew kien forċi, kif misejtu saqajja qaleb. U qed ħanaqbes. U kont qed fuq il-ġemp ta' dar-raffa u bist il-qalziet huwa ħelli fuq musmar u dendilt tal-3 sekondi, ċar u batu qajt tal-wiċċi. U għal-wiċċek? Kil klajt bimnirek? Le, battu bidejja. Battu bidejja. Ma il-break kien idejka. Kien idejja, l-ħares kissir da kollu. Money maker. Imbat il-kostilli imma ħadu daqqa sew. U bat kont ħassin ħażin klajt fuqek, għatta nistenna ta' finti, tistenni għaddilek. U bat dejt, bat naħseb ġi xaħat, u xin nuqqom nisufan biex niftilom, dejt nitlef blackout, għaw. Għatta, mux suppost. Syntax mux so, metta kon nindu all right. Kif bil-qeda nintaħos il-blackout. Metta ħajaħud paċenzja ċempil l-ambulanza, dak naħseb. Ma kont muġuħ?
Kolmu ġuħija, ma taf inti tistenni jgħaddi, ma tantxem. Kont ħassejtek imbenġel, Kont probabli. windi dek daqqa sew, met tħassib se tgħaddi. Baġġew ġew l-ambulanza mank biex niżlu nittaraġ bil-fors kelli bil-qeda u ħassejt il-blackout tajtum countdown 3 2 1 tlaqt. 3 2 1 tlaqt. Għajt id-direttur ta' xena. Mela, ma toqb l-ambulanza, u bat ta' kont mimdud kien jiġi. Li ġara waħda ksir ġew kostilji. Waħda minnhom daħlet li fil-splin, fil-kebab, fil-milsa. Kebab minn daħlet hekk. Daħlet kebab fil-milsa. Fil-milsa, fil-milsa. Xut li ta' għanda l-splin? Domanda tajba, għax dik saqsejda wkoll meta kont l-isptar, tom l-splin, għax huwa milsa għaluli, tlom milsa x'inhi bl-Ingliż, għalu l-splin. Splin x'tagħmel? L-splin hija sponza, meta tiġri ħafna, u meta ma jogging sew, u tħossna l-stitch, dik l-splin, dik l-splin, li tħoss hemmhekk tintililek bid-dem, u tsaffilek id-dem l-splin. Mux il-fwiet isaffilek id-dem. Le, l-sfit għandu meta t-tixrob u għek il-naħilek. Il-toxins mid-dem, saffilek id-dem. Le, ma splina xaħġek, t-krealek xie, ma nafx eżatt, imma. Fitxilna dak il-checker. Spleen has some important functions. It fights invading germs in the blood. The spleen contains infection-fighting white blood cells. It controls the level of blood cells, white blood cells, red blood cells, and platelets. It filters the blood and removes any old or damaged red blood cells. Ekku, jina mandiġ minn da ġifiri neħħu l-ispin. Neħħuilek. Mela, neħħuilek l-ispin. U kol l-isptarek, mortem. Ġifiri il-vinajta, ġifiri il-kustilja daħlet l-ispin. Fottejta, mela, għal kollox. Anzi, l-ispin hija kellek tfotti vital organ bil-kebab tal-kustilja, l-ispin hija dik li tistax, il-kidney, il-fwiet, il-qalb, il-pankreas, go directly to death. To the morgue, Mela, u bħal speċi, kelli 29, il-mara kienet ila blow il-wieħed bħal speċi u kif dwar l-isptari mekken niftakar tabiba għatli tabiba provat niskina tkun għatli l-spleen teħx minn għajra bħal speċi, għatli organu li bħal l-appendix, mux inutli daqs l-appendix, tużaxħa l-splin, u għant għaxset tafatwalek għal lifespan u koll l-splin. Imma bħal speċiet, ma teħx minn għajra, bħal għatli teħx minn għajra bħal l-appendix, u t-tunsilli, mbatin biex nċajt t-tila u r-ruħ, u ma daħiċ, ta' għu minn ġuħa, dik gold, u bat indunajt kella l-domna u l-marret madonna, ta' xaqta ma' tabiba. U di ħatiftħek issa? Di ħatiftħni. Daħluni bat għallu li il-mara għallu l-ġenituri kellimom, għattilassa kellimom wara, ma jari kellimu qabel, ma kellhom xin, ma kellhom daħluni fil-flop tara salib. Ġiri kienet urġenti l-affari. Urġenti, mela urġenti. U xtatek. Ġiri minn hemmhekk li beddilt il-perspettiva li tfittex li tkun kuntent fil-moment. Għax isek tgħid jiena stajt mit meta kelli 29, ġifieri kull ħaġa wara huwa borrowed time. Huwa bħal speċi allura naħseb nħossni nek min jiena biex ingerger għax ma sibx parking place illum, per eżempju, meta min għandu minn baqa taħta ħaġek bħal speċi, minn hemm nies li għandhom problemi kbar. Ma jfissirx li tkun kontent, biex tkun laqas neutral. Ekku, ma biex jiena ma nkunx kontent, diffiċli. ċivvuole. Fortunat. Le, għax bħal speċi nara l-alternativa bħal speċi. Le, l-alternativa. Minn dejjem kellek hekk dispożizzjoni ferriħija? Naħseb imma Splingate kien il-turning point. Kien il-turning point taħħa. Veri diġa kellek din il-proklività naturali għalija, ma mbagħad biex ta' kellek dan l-avveniment li komplit ollitlek il-volum fuq il-kontentizza ta' ħajtek. Però, speċa għal-menu għalija, waqt li kunet niktab nkun kollox apparti kontent. Sa' kemm ma nirriżolvi xi ħaġa.
l-stress tkun għolja u tkun zomma, issa tal-limt nżomma sewta, nżomma bħal speċi, jkollok naħek. Imma għandek ħafna affarijiet li t-istamil biex tipjana, inti tikteb għandek bħal, jina il-kidba aktar kemm nissarak inni naraħa bħala xogħol. Iwa xogħol li bħal speċi għandek ċertu steps li t-segwijom u ġifir mux tagħmel xi ħaġa mux tagħmel miraklu, qed tagħmel emmin ukoll. Hija s-sena tiegħek. Ekku, hija s-sena bħal speċi, letteralment is-sena. Ġifieri just suck it up and do it. Għax inti fil-fatt prolifiku ħafna. U prolifiku f'xi ħaġa li forsi għal ħafna nies minn barra tidher ftit astratta x'inti li qed tibni mhix armarju biex fejn nista' mmur għand il-Mastru Daxxa u qed narah bil-mod jibni l-armarju. Huma affarijiet li qishom qed jiġru kollha f'moħħok. U allura qisu hemm naqra maġija qisu fiha, però inti ma tħares lek. Inti għandek relazzjoni pjuttost pragmatika. Ekku, il-kitba mhux arti għalija naraħħa bħala sena. U semmejt l-armarju hekk jiena nara xogħol li qisu ta' Mastru Daxxa wkoll. Għandek ir-raw material, għandek l-injam u hekk, u ħatoħloq xi ħaġa li għandha funzjoni. Xi ħaġa li minnha jesperjenza ħadi tagħmel effett f'ħajjita jew f'ħajtu. Naraħħa hekk. U għandek mhux ir-regoli għadha fil-kitba, ma għandek il-prinċipji. Prinċipji jisom regoli tista' tiksirhom, imma laqas tkun taf li qed tiksirhom. Għax aħna bnedmin kif nesperjenzaw storja għandna psikoloġikament tvarja naqam bejn kultura oħra u bejn żmien għal ieħor. Imma psikoloġikament kif nesperjenzaw storja hemm mod li rridu hemm per eżempju arketipiku ħafna. Għandek bidu nofsu tmiem bħal speċi. Tista' tibda mit-tmiem, imma tiċċirkola b'mod anke karattri, jekk għandek balla karattri. Ma nafx min ħassegu, di bħal speċi għandek bżonn protagonist jew grupp ta' protagonisti, tissimplifika. Meta ngħidu storja ta' gwerra ma ngħidux il-reġiment, tgħid da soldat partikolari. Private Ryan li għamur inselvu. Biex inti tidħol fih aħna ma nistgħux nifhmu dawk in-nies kollha. Għandek dawn fejn, bad għandek storja tkun realistika rridu nemnuha anke tkun storja fuq il fizzjoni per eżempju. Anke fiction Star Wars jew xi ħaġa kemm tgħid dak ma jistax jagħmel għadik għax skont l-univers li nħoloq dik mhux suppost tista' ssir. Bad għandek affarijiet pereżempju hemm affarijiet li tensjoni, drama, konklużjoni li huma earned per eżempju, dawk liktar li frustrani. Meta jkun hemm konklużjoni ta' film jew storja. Earned. Mhux hekk. Tej pereżempju da karattru għandu kull storja hija l-istess ħaġa. Kull storja inti meta tara storja jekk film, jekk ktieb u x'inhu. Kull storja hija storja ta' xi ħadd li jixtieq xi ħaġa imma hemm ostaklu. Ma jistax joħol diki kull storja. Jekk minn xek minn storja. Tista' kollok kidba li minn xek, ma tkun portraits jew xi ħaġa, imma kull storja xi ħadd irid xi ħaġa, imma da ħaġa ma jistax joħodha għax għandek ostaklu. Issa kemm irida dil-ħaġa, il-konsekwenzi jekk dil-ħaġa ma jħodix mhux ħajsib l-imħabba, mhux ħatmut dil-karattru, ħajġi xi ħaġa, ġifier aktar kemm ma kull storja hekk, ġifier diki. Issa dal-persuna jista' jħodha jista' ma jħodix dil-ħaġa li jrid. Jekk dil-ħaġa jakkwista fl-aħħar, mhux minn xi ħaġa li tgħallem jew li akkwista waqt l-istorja, ħajħossu minn ħaj esperjenza l-istorja tkun disappuntanti. Deus ex machina bħal speċi. Da bniedem verament kellu bżonn jixtri d-dar, per eżempju, stinka u ħadem, ma rnexxilux, ma fl-aħħar tsiju ħalli jielu. Mela disappuntanti bħal speċi, bħala storja. Sa il-ħajja vera mhux hekk. Il-ħajja ħafna affarijiet jiġru random. Il-ħajja ħna nippruvaw nieħdu sens minnha, imma l-ħajja m'għandix sens. So, għal affarijiet tista' taħdem tistudja ħajtek kollha u mbagħad ġurnata tal-gradjazzjoni tajrek karozza u m'hemmx raġuni għal fejn ġrat. Tipprova tieħu sens, nieħdu sens ngħidu mela innaf toħroġ jew reliġjoni jew destini u hekk, imma fil-vera sens hemm. Life is what happens to you when you're busy making other plans. Ekku, fil-ħajja m'għandekx hemm. Pereżempju ħobnuża jekk illum jiena ħanoħroġ minn hawn ħansib tifla ta' 7 snin tajri ta' karozza. U noħodha l-isptar jiena. U nsir naf li d-tifla mill-Portugal u jisema Marija, d-tifla per eżempju, u grazzi għall-intervent tiegħi di salvat ruħha d-tifla l-Portugiża.
Immaġna jiġrijek. Umbat 50 sena oħra nkun xieħin, 50, nkun kważi mit. Kważi. Kolli fuq id-design. Vera ambizjuż. 40 sena oħra ħajkun 80. Nkun imur l-Portugal jiena u jaqbadni xi attak tal-qalb jew xi ħadd jekk. U tiġi dit-tabiba u bl-intervent tagħha salvani. Kieku storja ħatkun l-istess waħda. Jekk ma fir-realtà. ħatkun ċat mandu xjaqsam. Għandek daw l-affarijiet hemm fl-istess. Palessa kontroversja kbira li hemm għaddejja jadiju ta' Baby Reindeer qed tissegwiha. Insegwi da kontrajt il-show meta kien f'teatru. Il-show oriġinali ta' Mela, ta' xismu, ta' Gad. Ta' kien tellaħ kontrajtu l-monologu tiegħu. Ta' kien inti u stand-up comedian ir-raġel. U stand-up comedian taqbad storja u ġiba kif tgħid għan-nies tiba. U da x-show hekk għamel show sħiħ fuq din. Oġġament kienet comedy? Il-monologu li rajt inti. U comedian, le, mux comedy, ma kella elementi komiċi, ma le ma kienx comedy. Da inti meta tkun comedian, bla ma trid kollok l-esperjenza ta' titkellem ma' nies, tifhem il-nuances ta' nies, taf minn meta jitilfu l-paċenzja u hekk biex tella l-volum, titfoka tagħmel eye contact. Ġifieri tkun storyteller tajjeb stand-up comedy tgħin ħafna. Ma hu bħala stand-up comedian beda, u di l-esperjenza għamela, imma u uża l-arti ta' stand-up comedian li jżewwaqa sewwa. Wata ġabiru Netflix, u mbagħad nimmaġina jiena fejn jidħlu l-producers, u mbagħad fejn jidħlu l-flus ta' Netflix, ħajkollok opinjoni differenti, ħajkollok producer jgħidlek imma hawnhekk għandna bżonn f'dalat għandna bżonn daqsxejn ta' beat ieħor. Allura ħajbda jżid l-affarijiet fuqha. Sewwa ġifieri, l-istorja ħarġet tajba. Bnejlek id-dritt ma ta' Netflix ma ġobniex daqs ma rajtux kollu, rajtx ma nafx 4 episodi. 3 episodi rajtin ukoll. Però ġobni ħad kont nasib anke il-behavior tiegħu ta' kif għamluha hu bħal speċi kien isu leading her on at some points, kien bħal speċi kien parteċipi fiż-żifna. Sar ta' ħafna jien għal-karattru tagħha. Bat xi issa ħarġet il-mara ta' vera, ovvjament l-Ingliżi ħajfitxuha, aktar kredit għall-attriċi għax vera għaxrita il-karattru estra vera ġabuha. Il-kontroversja qiegħda l-iktar għal-fatt li fil-bidu Netflix jgħid this is a true story. Ma kitibx per eżempju inspired by a true story, you're based by a true story. Ġifri, il-biraħ l-aħħar li rajt ħatħarrikom, ġifri, ħatħarrik il-Netflix għal xi 175 million ġewwa California. L-iktar għax huma jgħidu li kienet instabet ħatja ta' stalking u marret il-ħabs, eċetera, eċetera. U jgħid li assolutament mhux vera u anke daw il-41,000 emails mhux vera. Kif wasalna l-Baby Reindeer? Konent kien fuq il-kidba, dik bil-bicċa xogħol tajba. Dik xi ġabi kollok xi one-man show bħal Baby Reindeer, kellna Fleabag ftit qabel ma nafx għax segwejta Fleabag tal-Ostra ta' Phoebe Waller-Bridge kellha one-woman show Fleabag ukoll sija l-Edinburgh hekk u dik għamlu TV series tajba. Fl-opinjoni tiegħi ħafna ħjar minn. Superjuri għal Baby Reindeer. Ija, Fleabag. L-adaptation hija ħjar jew anka l-monologu li rajt. L-monologi jisom l-istess ilma, bħazzi, t-tnejn tajbin ħafna, t-tnejn 5-star shows. And dawk l-Edinburgh, they don't mess around. Inti tuħu, meta tuħu show barra, tellaw, jiġi reviewer, itik review, għandek bejn 1-star tal-qamel, 3-star good u 5-star ġviri kollok. U l-Edinburgh huwa teatru, unikament teatru. Teatru comedy. Teatru comedy. Le performance, mużika ma tantx. L-Edinburgh Fringe. L-Edinburgh Fringe huwa l-ikbar Fringe Festival fid-dinja, sewwa. Imma hemm ħafna aktar festivals. Jien bħalissa aktar immorru l-Brighton Fringe, li huwa l-ikbar Fringe Festival fl-Ingilterra, mhux fir-Renju Unit, sewwa. Għandek l-Adelaide huwa t-tieni l-ikbar. L-Adelaide Fringe huwa t-tieni biggest fid-dinja, imma ħafna iżgħar mill-Edinburgh. Edinburgh inti għandek xi 2000 play xtażel kull jum xtara, ġifiri inti tkompeti. Brighton xi 700 jkun hemm u mhux ma jkunux ix-xahar sieħ. Kollok weekend lem. Ġifiri ma Brighton ukoll inti tmur tieħu l-awards u inti jekk ikollhom l-awards ir-reviews l-aktar. U riċertament mor tajjeb inti.
Darbtejn Waħda mort mill-edizzjonijiet. il-Brighton jiena, darbtejn rbaħna nixan nibħu awards Brighton. U awards ta' teatru xi tlieta jagħtu. Ġifieri għax ma tendek ta' comedy u mbagħad għandek il-sfin u hekk. Ija, Kif għatta sfin, għandek xi detestazzjoni la partikolari? għaxej, le, għax għandek disċiplin differenti, le għaxej għanzi. Għal xiex ħattu l-award tijak? Ħadd l-ewwel darbtejn mort Brighton l-ewwel darba fi-2022 rbaħt award Best Newcomer. Irbaħna dik kienet tal-play tiegħi kien monologu jismu Plastic and Chicken Bones. Dik kien ktibt play nirrexta fija jiena biss ta' sija. U l-aħħar wieħed irbaħna li kien ftit xurilu f'Ġunju f'Mejju li għadda fi-2024 irbaħna Outstanding Theatre li huwa il-premju tat-teatru bħal speċi. Dak kien għal show The Mir-wirijiet kollha, ġifieri huwa speċa l-aqwa premju li tista' tieħu waqt Iva, fa' teatru, għax ma għandek l-ekwivalenti tal-komedi. Le, dak kien il-premju tat-teatru bħal speċi xtaqt nirbħu xi darba. Xi fisser imbagħad għall-futur tiegħek biex b'mod pragmatiku. Fimni biex issib aġent issa jkun inqas diffiċli biex issa il-show dan li baħna bih da jismu The Trials of Magnus Coffinky. Miktub speċifikament biex imur tajjeb mal-critics Ingliżi bħal speċi biex imur miktub għal barra da kien jisu sniper shot għal tip ta' shows li. Kontu tafu qed tifittxu Nara partikolarment. ħafna reviews, nara ħafna shows, nara ximur tajjeb u kien kollu dak kien tellajni. Kollna sistema ħna tellaw show. Jiena mela naħdem ħafna shows qabduni commissions Malti, il-gvern bħalissa għandna da tal-The Great Dictator, dak kun commissions. Namlu plug ta' maraj, mela dak il-Great Dictator ħajder jew ħatibda tittella bej il-5 u 7 ta' Lulju u kif ukoll bej 12 u l-14 ta' Lulju fuq żewġ weekends. Ekku Iva dak. Ġewwa l-Valletta Campus Theater li qed Strada San Paolo dak qiegħed L-Università l-Antika. l-Università l-Antika u il-protagonist huwa il-bravissimu u ferm dedikat Jamie Cardona. Ija, l-ewwel darba naħdem miegħu u le vera impressjonanti. Kass żejra din xi sitta u dan huwa adattament tal-film ta' Charlie Chaplin The Great Dictator li ħareġ bejn iż-żewġ gwerer. U għamel adattament tiegħi u direzzjoni. Adattament film interessanti ħafna. Da Charlie Chaplin meta ħarġu provaj wissi qisu x'ħajġri. Flim se ħareġ The Great Dictator għandek amment. Naħseb xi 42 jew xi ħaġa. 42 ġabdiet il-gwerra. 39 bdiet il-gwerra. jew 30. Wissina naqatart fil-kas, Ismailna Le, Palestina. fil-30s ħareġ fil-30s. 1940. 1940. 1940. Kienet diġà Kienet ġabdiet u kienet speċa kienet wissi l-Amerikani probabli. Il-film inħadem qabel ma bdiet il-gwerra sewwa, il-film inħadem, ma sakemm ħareġ u ħariskju kbir da għax tinsis illum il-ġurnata li twaqqannek il-Hitler hija xi ħaġa li hija komuni. Imma dak iż-żmien kien politikant, kien Time Person of the Year, dak qabel dak iż-żmien kellu u kien biss l-Amerika tisfel, kien hemm ammiraturi ħafna u kien hemm anke fil-gvern Amerikan fejn kellu l-ammiraturi Hitler dak iż-żmien sewwa kien għadu ma ħarġux anke meta ħareġ il-film id-depths ta' fejn wasal kon għadu ma ħarġix anke fil-film u l-lut jitfgħu mill-ħabs u jisom jaħarbu faċilment, jitfgħu il-camps ma jħorġu faċilment, bħal speċi ma kienux jafu il-gravità ta' x'kienu qed jagħmluhom il-lut bħal speċi. Ġifieri, u l-film ħareġ anke sakemm ħareġ Franza ma ħareġx il-film għax kien ħadu għan-Nazis bħal speċi. Kien twissija Ta' xinu ġej? Ekku, kien vera hekk u għandu dik l-speech fl-aħħar vera ikonika u Jamie Cardona jagħmilha verbatim bħal film ħelfu. Vera għaċċan biex u ħerqan biex għaċċan u ħerqan l-istess ħaġa biex niġi Jistajra vera mhux ma jkunx ħalta ħina. Mela, nieħdu forsi żewġ passi lura. Iva. Dwar din id-distinzjoni li tħobb tagħmel bejn is-sena u l-arti. Fis-sens, dina nifhem li speċ ta' inti tħares li skript jekk nifhem sew bħala numru ta' problemi li għandhom jiġu riżolti u inti hemmhekk essenzjalment inti il-moħħ li minnu speċa qed jgħaddu dawn il-problemi u mbagħad inti peress li inti bniedem tas-sena kapaċi ġestihom u toħloq xi ħaġa li jiena meta ħanaraw mbagħad ħajkolli respons emozjonali. Però m'hemmx essaċ maġija fiha hemm il-kapaċità daqs meta nara karozza sabiħa li ngħid speċa li nħoss emotivament
li mxa ħaġa. Għax inti l-istess qed tagħmel scripts. Però mbagħad l-arti allura x'inhi? Ekku, l-arti kiedu għanda metafizika pażiġi xini l-arti. Xin nistanara, istanara xaħat jista jirfess ħarja ta' kell barra u nara l-pass ġol ħarja u kol naraħa bħala arti pażiġi. L-arti hija suġġettiva ħafna l-arti pażiġi. Jina l-kilba ma narajx psikoloġament bħala arti għax kiku jina naħseb għan nirnexxinix nkun daqsek fil-disciplina li għandi, ma nara bħala l-skript l-ewwel titfassala, pjanajta, mux għax, ma nektibx għax spirat. Jek spirat hija bonus, jek m'għandix inspirations, xorta tikteb għax hemm in-nies jistennew, għandek deadlines, għandek hemm min ġiġi għax sola biljetti ġili, tkun daqsek. Ġifieri, fassalt għandek il-pjan, tħalt il-karattri, rajt l-istorja mill-POV tal-karattri differenti biex kun realistika għal kull wieħed minnhom, u mbagħad bdejt bid-dialog, mbagħad tiskopri l-vuċijiet tagħhom u taqgħod ma ġieli tbiddel wara l-pjan. Imma jek biddel mux kem biddel, per eżempju, jek tibt storja u għandek, per eżempju, għandek karattru bżewġ ġenituri u tara stra biex ħallasom żewġ atturi zejda ħanneħħi l-om, dil-mara ħanneħħi l-om, il-protagonista ħanneħħi l-omma. Għanda missira biz. Mux kem taqbad il-lines tal-missiru tiegħu mill-om ukoll. Tibni dit trabbit mingħajr, kemm kellha żmien meta mietet omma. Da missiera. Ekkella ten ġifiri da kien hemm meta ġiela l-periodu hekk da ġifiri għandhom relazzjoni mod. Sewwa, jew mietet meta kellha 20 mela relazzjoni mod ieħor. Ġifiri tidħol f'dawn l-affarijiet psikoloġiċi tal-bnedmin. Għalhekk nara bħala sena. Bħala sena. U dak li tara arti huwa xiex jew m'għandekx assaġġ definizzjoni għall-arti. Biex arti huwa just a mode of expression. Ma nafx, bat hemm u m'hemmx għalfejn ikollha udjenza u daw l-affarijiet kollha li jgħidu. L-arti ħafna għandna nikkonsma l-arti ħafna paċi ħafna il-mużika speċjalment, il-mużika U fil-mużika tara artistrija? ħafna, mhux hekk. Nara mhux neċessarjament craft. L-arti nara fix-xogħlijiet ta' nies oħrajn, anke fil-kitba, nara f'xogħlijiet ta' oħrajn, ma jien ngħid personali. Ix-xogħlijiet tal-oħrajn nara l-art. Kif tesperjenza il-kitba? Il-mużika nuża ħafna qabel ma nikteb ġieli nagħmel nisma l-mużika sakemm jitla li x-xewk bħal speċi mbagħad l-espressjoni. Imma l-mużiċist 9 times out of 10 special probabbli l-istess proċess għada. Nimmaġna. Biex jaf ir-ritmu kif irid jitfaw, jaf li jekk nitfa' dik il-kadenza fl-aħħar Malcolm ħajħoss din il-ħaġma titfalu dil-korda u ħanisplodih. Jiena fil-mużika bħal aktar fitteċ il-lirika wkoll, jiena il-lirika l-pożija fil-lirika toġobni ħafna, nfittex dik hemm ċertu. Hemm xi mużika partikolari hekk li tisma' qabel ma. Ija, kolla għaddija, per eżempju, Lumineers joġbuni, ma nafx. Min? Lumineers. Lumineers, ma nafx l-imxorta ta' mużika. Lumineers huma ilhom naqas saddejn, naqa hipster, tipo, bil-cello hekk fil- Mbagħad għandek Sufjan Stevens, ma nafx kif tgħidha, Sufjan Stevens, għandu isem Stramp, kollhom lirika vera sabiħ. X'tib ta' mużika qed nitkellmu dwarha hawnhekk? Ma nafx hemm. Hija indie pereżempju. Tipo na indie, na indie. Doqilna biċċa Ġiljan. Na indie. Daw l-Lumineers. Okay. U di da kummerċjali. Daw Amerikani. Ija, mhux hemm kun naf fejn ta. X'inhuwa? Mhux dejjem kun naf fejn huma, ma il-mużika li hija parti kbira għamil żmien kbir hemm DJ u hekk hemm. Għandu isu naqa ħarira, isu naqa influenza ta' Johnny Cash, fl-istessin naqa folk. Dak it-tip hija dak Bat għandu ftit twang tal-country, insomma Johnny Cash ukoll. Daw il-Monsters il-Menu Junior ukoll. Da tibta ma noqgħod nisma' mbagħad skont il-proġett ukoll ta' xi maġġi anke jogħġobni l-electro swing. Nitfa' Ġil tot tisfenek mal-kamra, ġviri għabel ma tibda. Ġil nibdan naqa movement. Għandek xie tip ta' protokollek qabel ma taqbad
tpoġġu bil-qiegħda u tikteb u anka il-protokoll jekk tiktibx fuq il-karta, fuq il-laptop. Aktar kemm kun viċin id-deadline, aktar naħdem malaj. Dak huwa protokoll kbir, ġifieri jekk ġili meta ċempli dik ħana naqra draft u nkun naqas bdiet. Aktar kemm kien viċin id-deadline aktar imma le mhux Ġili kellek hekk sitwazzjoni li kienet straġi li qed iċemplu lek u suppost inti kważi l-ħaqt. Imma vera ssir Għaddej għandi draft. talent kbir, bl-iskużi. So, le, vera, sviluppajt evoluzzjoni, bħal speċi stalling tal-ostra. Nejdlu per eżempju, l-estate l-ewelat vera tajjem, kull suppost l-estate ta' kolla ġimilu, nejdlu l-ewelat vera sabiħ. Nejdlu ħanibatlek l-ewelat, u naf li da għandu 30 biex jaqra l-ewelat. Nejdlu vera bulli. Bat li għandi kif nikteb jien, amma kif nikteb jien ma tantx kol bżon rewrites. Tan nippjana bħal speċi li kif batta kelma l-emmula u bħal speċi tal-naqka. Ma qatt ma kellek straġi fej suppost isma' aħna deħlin production week u Melki ma għadu l-iskript Le, mux daqsek, le. Bat noħloq jina bħal speċi, noħloq per eżempju, jek nara li display ħad tella meta tkun plejt stieħ, ħafna drabi jihdu l-axħar priorità. Xibilo nektab il-place tan-nis, u bad dawk il-place, xina nektab il-place tan-nis li għabdun il-nis, u bad il-place tijaj stess li kurrit niħu barra. Għaxin dik li għandek, naħseb kull tip ta' xogħol. Inti meta tagħmel xi ħaġa, in-nisa jqabduk tagħmel affarijiet oħrajn bħala. Jekk inti mbagħad trid tagħmel xi ħaġa differenti, toħloqha minn jeddek. Allura jien pereżempju biex niktab il-pantomimi, tal-bidu peċi ħafna l-pantomimi, sawa, imma l-ewwel pantomima ktibta jiena, offrejtilhom, mhux ħadam tellaw di, imma iktib li oħrajn bħala. Tagħmel hekk, anke meta jaqbduni ħafna nikteb pereżempju comedies, sex comedies u hekk. Kon ktibt Porn the Musical meta kelli xi 29. Dak ktibtu mingħajr ma saqsija ħala ħadd u ma ħadd ma rid jiffondi għax jismu Porn the Musical fil-meta kien. Malta dak iż-żmien u 2008-9 ta' kien imma ħadd ma rid anke biex jirrexta auditions kollha atturi newcomers kienu pażi ħadd minn ħajkun ġobu show jismu Porn the Musical. Li effettivament mar pjuttost tajjeb għax niftakar. Dak telajni Malta, morna. U telajtu Edinbra, le minna. Ma ħannix sent funding, ma applikajniex għal-funding, jew sejna ma dak flus bejnina konna jina Chris Piteri u Boris Ċeġek, ħallas neħbejnietna. Il-mużika Boris kien kitiba? Boris u Chris Piteri, mela, li għandhom mużika tal-ostra. U telajna da, telajnieħ fejħan tellaw Charlie Chaplin, fejħan tellaw Great Dictator, il-Valletta Campus Theatre, dak żmien kien jismu MITP. L-MITP, Tallin Social Weekend, fajneħ Tilet Weekend, un batem rana u Winston Azzopardi għaw tal-films. Mela, investa fieħ u ħadna Edinburgh, dik is-sena stess, għamilna xar l-Edinburgh Fringe, bat minn hemmhekk trasferina xar Londra, sena wara, u hemmhekk konna rbaħna l-Off West End Award għal Best New Musical. X'kien jonqsu biex juhu l-pass li jmissu jisir per eżempju Staple ġo Londra, x'taħseb li kien hemm nies? Jien kelli, diħalija kien naqfluk bħal speċi, ma kellix l-esperjenza li nkun nista' nżomm dak il-momentum. Ġiġabi meta jiġi naqkmini, il-suċċess ma tkunx tista' għalhekk issa pereżempju issa li għandi fuq l-40, bdejna nibnu kollox bil-mod il-mod, ma ġifieri pass wara pass nistgħu mixin steadily issa. Imma ma kellix niftakar kellna daqsxejn ta' nuqqas ta' ftehim mad-direttur, il-direttur, għax mbagħad għat-transfer tal-Ingilterra qabadna direttur Ingliż, li kienu wkoll id-direttur artistiku tal-venue. Kellna daqsxejn ta' u bad kena tal-għajnieħ Malta rġajna fi 2014 jew hekk. Ma meta kontu l-Ingilterra, għamiltu xar off the West End? Off West End, l-imkien it-teatru? Theatre 503. Mek jisma, Theatre 503, għaddu teatru ta' stoffa. Teatru zaħi ġifiri kun pub theatre ġifiri bil-kem juqdu 50 ruħ bil-ħnina ġofija. Kun off West End. Ma jkunx fil- imma ħafna plays mill-off West End. Kienem. Koltu tal-laħ kull-jum? Kull-jum, tamen xar kull-jum. Tamen xar kull-jum? Batturi Maltin? Meta tal-lajna hi Edinburgh bl-atturi Maltin. Ma Londra mbagħad użajna atturi minn hemm. Anke bħala costs. Għax inti Maltin anke ma tħallasu anke jekk irid jaħdmu lek b'xejn.
għandhom Tajjixhom, għandhom il-flights l-accommodation u ħafna atturi Malta idu xarof mix-xogħol. U ħafna atturi Malta minnu avukat, minn tabib, pal speċi xar paga t-tġilom, pal speċi. Ġifiri, u kien għaktar cost effective tużab nies professionals minn anke bħala rehearsals, ġimatej u lesti daw pal speċi. Ġimatej kunu. U battina jisni kon daqxejn disilluż mill-esperienza, għax ma d-direttur ma tantx kien daqxejn esperienza Arsa miegħu. U għed bħal speċi. X'kien jikkaratterizza l-esperjenza Arsa? Kien rrit ukoll Sam going forward minna. Ma kienx. Percentaċ ġifieri ta' tqul. Jekk tavvanza, kien il-percentaċ. Ma kienx diskutajna sew bħal speċi, u konna, u jima ma nġilċ ma nix bħal speċi, ma għad n-distenza naqaruħom. Inti tevita l-konflitt? Jekk hemm bżonn konflitt, jiġi l-konflitt bħal speċi, imma anka s-soltu mhux face to face, għax face to face ngħid xi ħaġa jew naqbel ma xi ħaġa li mbagħad jiddispeċini għaliha. Ġifieri face to face naqbel kollox, mbagħad tiġi email bil-appendices u kollox bħal speċi sewa u tkollok id-data meta batta u tkun legally binding bħal speċi kollox bit-timeline ta' xint qalu. Jid-delivery ħilek Hulk Hogan. Ija, ekkem, għax jina passjoni nżomma għal-fuq teatru. Id-drama mux għal-ħajja. Niddejja min jara nirrabjat, il-marabista ran nirrabjat u rari bħal speċi. Le, jina ħjar xat jarani arwin mill jarani. Indannati. Indannat, le. U xħassejt allura li dal-direttur li ma kienx onest miegħek ma kienx trasparenti. Fimni, ilu għajsan kont għanni zaħir, u anke u kellu zaħir, kun xie 4 snin ba' minna ġifiri, kelli xie 29 u forsi. Konna tlajna, xkien ġar eżat, u għal li biex ti minn Scotland intellaw Londra, għanda bżon daqxejn reworking. Mela le, bħal speċi, ovvjament, tkun ġenerus u open daw l-affarijiet, u ma kellix. U kien biddel ġaffarijiet kien qabbaċini soħrajn, u kif kien biddila ma tantx ġobni id-direzzjoni, għax il-show tagħna dak Porn the Musical kienet storja pjuttost innoċenti, jisek taraf film tal-Disney, imma bbażat fid-dinja tal-porn bħal speċi. Ġifieri tista' dak it-tip ta' u żiedna elementi naqasidi fih li ma xtaqx na element dark bħal speċi li nifhem. Hemm ġilli meta tkun barra jarawk ġej minn Malta bħal speċi jaru minn pajjiż żgħar u jtuk dik l-assumption li ma tifhimx bħal speċi. U vera ma kontx nifhem kelli 29 kont għandi nibda bħal speċi ħalli fidej. Imma ġiet ħafna xertu punti biex jibqgħu. U dak baqgħu jiena ħassejt li ma rettajab Londra mhux bil-bidliet li għamelu, imma minkejja il-bidliet li hemm. U ma trid percentaċ u bħal ma qbilniex. Wenna bħal maġġa insejna. U porn per eżempju minix ma taġ qalbi. Wara ġejt lura Malta disillusi, ma. Disillusi, meta nerġa' nibda. Disillusi minn xiex, mill-ambizzjoni li tkun playwright. Mill-li taħdem minn dak dik qatt. Li tkun playwright ta' fama internazzjonali. Laqqas kont qed li naħdem dan it-tip. Qed nixtieq aktar kontroll fuq ix-xogħol li nagħmel jiena. Qed taħjar nibda żgħir. Għalhekk dal-one man shows biex għalhekk m'għandek aktar kemm għandek nies involv. Ħalli mbagħad ġili issa bdejt insib nies. Pereżempju x-show li rbaħna bih Edinburgh kien The Trials of Magnus Coffey ma diriġejtu xriena u ma nirrextax fih jiena tajtu lil Filip Leona Gannado. Dak iż-żmien ma kienx jeżisti Filip kien għadu żgħir bħal speċi xi 10 snin żgħar minn. Imma tajtu u ix-xogħol li għamel bih nista' ngħid jiena li għamel xogħol pjuttost aħjar milli kont nagħmel jiena kieku diriġejtu x-show jiena studja d-direzzjoni partikolarment u anke l-esperjenzi il-life experiences li għandu u differenti minn tiegħu, play dark u ħada f'post fej jina ma konx ikun komdu. Ta' salarja. Ma konx anke li l-atturi ġelom bħal speċi jesploraw dik il-parti tan-natura tagħhom. Verament u l-atturi kienu l-atturi kull show jibku l-udjenza tibki u kien show
b'saħħtu da The Trials of Magnus Kafka. Jibda fairy tale, innoċenzja tara fairy tale gotika, kollox quirky, u mbagħad daqqa waħda jieħdok f'post induna li wasal f'post fej fuq l-umanità li huwa traġiku bħal speċi. Dive into a simple health check, body mass index and more for just $19.99. Browns. Għadek fiduċus fil-musical, musical, għadek taħseb illi minn kajlek tibtu minna 10 snin ilu, jew kemm 11 sar ilu. 2009 u aktar so. Imma Għandi xorta huwa xogħol tajjeb, jew tirrevedih. Għandi aktar xogħlijiet minn dawk x'nieħu bħal speċi. Imma l nirrevedih naqa, imma għalhekk kif għamiltu jiena bħal speċi kif konna pjanajni anke dak il-ġurnata, anke in a post Me Too generation. Ġak ħareġ qabel Me Too. Anke wara l-Me Too għandu jżomm. Tifhimni kif id-direzzjoni fejn għamiltu jiena. So, dak li anke in a post-Me Too world. Il-tagline veru ġbitni, Estra, issa qed tara film ta' Disney imma fid-dinja tal-porno. Ekku, ġi kulħadd kuntent, mhux kuntent, imma tibda vera ġoli hekk l-ewwel diska Everyone in Malta is Related. Għax jibda dak il-porn konna rajni ħanna, il-Rocky Horror Show ma nafx tafu Il-Rocky Horror Show musical cheesy u hekk ibbażat fuq il-B-side horror movies. Waħna li nagħmlu l-istess ħaġa, musical cheesy għall-aħħar cheap il-musical jinduna anke l-atturi they break ikellmu l-udjenza, l-atturi gergu kemm mhux qed jitħallsu sew, kemm attur wieħed jagħmel bosta karattri bħal speċi, l-atturi vera mdejqin li qed jagħmlu da show bħal speċi l-karriera tagħhom waslet f'dan il-pit bħal speċi. Ġib għandek ħafna binari da show. Hekk le kien l-ewwel biċċa show kif fuq dar dak isu bat fuq darda kiena l-aħħar isu 10 snin fukajt fuq sostenibilità fit-teatru li mhux faċli. Li Malta nistgħu naħdmu. Hija interessat ħafna li nkun naf il-mudell kummerċjali tiegħek x'inhu għax inti wieħed mill-uniċi kittieba mill-ftit kittieba li naf illi għandhom ħajjithom torbita madwar il-kidba u tista' tagħmilha full time. Full time u part time. Full time, part time, all the time. Għax full time nagħmel commissions. U part time bħala hobby niktib il-plays daw tal-intella barra. Biex xewqali bittir li tasportom. Però qabel ma mmur hemmhekk, l-ewwel isek bdejt tiddeskrivi kif da ganado insomma ħal play ġo post li huwa pjuttost dark li l-atturi ħajkollhom jesploraw parti mill-esperjenza umana tagħhom li ħattihom kedda kważi kull darba. Lilek bħala kittieb illi kellek tikteb dawk l-affarijiet. X'impatti kollha fuq il-psika tiegħek? L-ewwel nisem The Trials of Magnus Kafka dan li rabaħ l-aħħar importanti ħafna li ngħid li ma ktibtux waħdi. Dak ktibtu Manġel. Ktibni fl-imkien da. Għal-mara tiegħek? Il-mara tiegħi, bħala suġġett jien ma ħassejx huwa suġġett li raġel jista' jew għandu jikteb fuq għandu could or should jikteb fuq għallu kellna għandu bżonn żgur vuċi femminili. Tratta The Trials of Magnus Kafka jitratta fuq korriment, tqala, esperjenza li għaddejna minna meta konna iżarina u għal-mara u dak iż-żmien għarafna li konna wis immaturi biex nespressjonaw, nartikolaw dak li tinħossu. U għedna tfajni ġo kantoniera, nissa meta nikbru bħala artisti u bħala bnedmin. Nerġgħu niftħu dil-kaxxa. U għamilna hekk biex bħala għal dal-proġett. Ġifieri tidħol naqaf. Il-mara jenet ħafna fil-Anġel fil-pjanar, fil-riċerka, tkellimna ma' aktar nies li għaddu mill-esperienza u għaddu minna f'mod għar. Għanna dika, bħadfeċi f'da, banna suġġett, per eżempju. F'Malta dak iż-żmien kien hemm id-diskussjoni tal-abort, sewwa li hija diskussjoni importanti ħafna. Imma tant isek it-trabi jisamutu għax ikunu aborti jew għax imutu f'korriment. U jisu it-trabi li jmutu bl-abort jieħdu preċedenza minn daw, rajni għana għajek di, jmutu ħafna, anke l-Vatikan, per eżempju il-Vatikan, u mux il-Vatikan biss, ċertu knejjes gwar għandhom ampina partikolari
għat-trab li mietu bl-abort dil-qampina, sewa, imma trab li mietu mod naturali m'għandhomx nipen. Sewa, jisom, u anke il-lor fil-stejju fil-kristjanizmu għaw li daw it-trab li jmutu fil-ġuf imorru l-ġenna. Dik xi 2008 xi ħaġek ħarġet, għamlu żmien twil għastaf minn jemmen bħal speċi għasjaf fej spiċċa. Sewa, allura Li tistaqsi il-mistoqsija, allura l-bniedem meta jibda, jekk suppost, meta jmut il-bniedem imur il-ġenna, ir-ruħu tmur fil-ġenna, jekk għadu mandu xruħ, biex hemmhekk tista' kienet naqa' speċi Il-mistoqsija kienu teoloġika. għamlu żmien twil imorru l-purgatorju daw it-trab li jmutu fil-ġu fil-purgatorju. Issa milux naħseb xi ma nafx inqas minn 20 sena da s-seklu żgur imma ħarġet il-Knisja li dawn marru l-ġenna awtomatikament. Sewa. U intom xtaqtu tajdu din l-istorja ta' nisa li ta' nisa? Jew ta' kopja? Ma nafx, għajli naqra sinopsi. Storja biex in-nies tkun dettaljata partikolari. Bum, di bażikament hija storja The Trials of Magnus Coffin, di l-istorja għazinna li aħna tkellimna ma' nisa li għaddew minna ukoll. U jgħidu li bħal speċi is-7 stages, daw l-stages li għaddu minna bħal speċi. U aħna l-istorja timmirja. Allura inti kif inni l-istorja bażikament kif inni tibda storja ta' dal-ġugarell imkisser, nużaw dik l-imagery ta' ġugarell imkisser, għandek ġugarell imkisser li jgħix ġodinja fej kulħadd huwa ġugarell imkisser. U da jispeċjalizza jirranġa niepen da. U hemm qampina fuq torri twil u jekk jirranġa dil-qampina jkun jista' jieħu xewqa. U jitlef dil-qampina u qed jirranġa dil-qampina u l-istorja jduha bil-poeziji, kollox rhyme, poezija kollox vers, sewa. U mbagħad jaqa' mill-qampina, vera flaj, isek storja, kif il-qampina kont jirranġaj, jiddoqqa, jkun hemm il-frifet il-lejl mostoħbin ma romx u jagħtu qata u jaqa' bil-qampina b'kollox, gotika ħafna, u nieżel dil-qampina taħbat mal-gargoyles u tqaċċathom magħha hekk, u mbagħad jaqa' mkisser Coffin ki jaqa mal-art fil-ċimiterju għandu knisja u kien jaqa dil-qampina taqa fuqu tomba, bum, u peress tal-fidda ruħu ma jistax joħroġ u weħelem u jispiċċa għandek dil-istorja gotika ħafna da, prova jgħamil dil-xewqa u dil-xewqa. Mbagħad ġilli l-istorja tinkiser. Dan huwa tagline, a broken fairy tale for broken people. L-istorja tinkiser u il-mara li għattek l-istorja jissa taraħ jimbidil id-dawl u għed taħseb xie miss. Ma tafx ħataq għed tiġi, ma tafx xieġi, jiġi r-raġel mid-te jidna jorqot bħal speċi tejdlu ħannes id-bicċa, jidla fej wasalt. U konna attention bejnietom tejdlu id-dumux, id-dum kamerit bħal speċi. Allora l-udjenza għandek daw iż-żewġ parallels fi għandek dill-istorja u fl-istess jien tinqasam ok, naraw l-istorja ta' menet jiktiba u l-istorja fun and silly, meta jinbidlu dwal f'daqqa waħda serjetà u tension bejn koppja u hekk. But issir taf li dil-mara bażikament il-mara korrit u it-terapista irrekomandila li tikteb fairy tale għad-tifla li qatt ma ħatqum. Sewa, u dik hija l-istorja. U inti qed tara dil-istorja tikkiteb u l-affarijiet li qed tgħaddi minnhom il-mara jkunu mirrorjati fl-istorja. Ġifieri mbagħad meta tara pereżempju, mbagħad tkun hekk imbik ma f'daqqa waħda biddel kappell, inbidlu dwal. Hello! F'daqqa l-udjenza taħsadhom lura anke xena pereżempju for Coffin ki. Qed emozjona ħafna ruhek meta. Ija, għax niftakarhom kull darba hemm l-istorja, anke l-udjenza. X'tiftakar il-proċess tal-kitba jew l-esperjenza tiegħek? Il-proċess tal-kitba huwa lonely ħafna. Tkun anke għal varjanta kien dak tibtaw il-mara, jien nikteb il-parti tiegħi, ngħaddi. Jiena il-mara kitbet ix-xejn l-aktar fejn jkunu tal-istorja u l-mara kitbet fejn qegħdin fir-realtà. Le naħseb li nara anke meta tellajnija issa Brighton l-artistic director tat-teatru kienet korrit ukoll fin-90s għax ġija xi ħaġa John li għal kien fin-90s mhux tgħid u hija ilu. Ma tinsjaqat hemm min pereżempju għadu bil-ritratt tal-ultrasound mal-friġġ għal deċenji. Insomma, kollok darba kien hemm tifla saqsejta x'qala tal-miliet għalt li
tgħidlek x'qalaw, baqgħet li Tio Vince tani dan żarbun ta' Tio Vince minu. Ta' Tio Vince ħu kbir ommi miet qabel ma twieled, ġifieri din nanna għamlet 40 sena plus jew kemm tixtri regali fisem dat tifel li mitilha bħal speċi biex ma jintesix. Ħaġa u hekk u di l-artistic director ta' teatru programmata show għax hija personali imma anke wara bħal speċi ma kelmitniex tilat fl-uffiċċju tagħha balbatet l-email wara bħal speċi għax bħal speċi il-play ġeli ta' come to terms affarijiet li ma kienetx ħasbitu. Ġifiri tekkija il-poter ta' teatru li għandu differenti minn per eżempju television li huwa sabi wkoll għandu imma per eżempju dik li qed tesperjenza xi ħaġa komunali qed ma' nies flimkien madwarek u l-atturi qegħdin quddiemek jekk esperjenza tal-kundizzjoni umana naħseb hekk ċelebrazzjoni. Insomma. Għax hija ritualistika ħafna u teatru partikolarment huwa maħdum b'mod arketipiku ħafna li mbagħad fil-verità taraħ rifless ħafna fis-soċjetà. Ġifieri inti fejn għandek din id-dinamika ta' udjenza, palk u drama tara fil-Knisja hija l-istess. L-udjenza, l-artal u l-qassis li ħajqot jgħidlek l-istejjer mill-Vanġelu u issa taf x'nagħmlu ħaninkarnaw il-Ġesu Kristu flimkien. U dik tiġi riflessa fil-lecture halls, tiġi riflessa fil-klassi, tiġi riflessa ħafna postijiet. U naħseb li hemm xi ħaġa li hija profondament arketipika li hija iktar b'saħħitha mbagħad mit-television u mill-film għax inti tkun jinħoloq qisu naħseb collective mind. Jisu fl-imkien nibdew nirrezonaw meta tkun biċċa kidba tajba u biċċa wirja li tkun maħsuba sew u li tiġi delivered sew li isek isseddaq din il-sens ta' komunità anke jekk in-nies ma tafhomx speċa. Jekk inti dak li qed tgħid l-play jirreżona profondament miegħi. U mux miħaj biss imma ma daw in-nies kollha li qegħdin madwar jisu f'daqqa waħda qed nesperjenzaw din il-ħaġa kollha flimkien u hija xi ħaġa in-nies hekk ikunu qudin għax għandhom stejjer in common. Jekk għandhom l-istess reliġjon, temnu l-istess storja tal-origins tad-dinja pereżempju, dik ta' għadkom. Jekk temnu l-istess storja ta' ideoloġija politika pereżempju, dik ta' għadkom. Jekk tissupportjaw l-istess football team. Bl-istejjer ninaqdu, bl-istejjer jaqgħat in-nies. Aħna dik hija naħseb l-iktar ħaġa li tgħinna navvanzaw bħala species, dik li species oħra ma jistgħux jagħmluha għalissa. Għax ngħidu l-istejjer, għalax tal-biża kieku l-tates ikunu jistgħu jgħidu l-istejjer lil xulxin u jekk il-qattuża tiegħi jinexxiha tiftaħ bib, tgħid dates kollha jafu jiftħu bib. Mela eventwalment xi qattuża jinexxiha tqabbad ħoġġieġa, daqqa waħda il-tates ħajkollhom bżonn jinqatlu għax ikunu ta' teddida għad-dominanza ta' maġġa kieku annimali species jikkontrollaw in-nar. Kien hemm humanoids oħrajn u ġifieri jidher li kien hemm l-ewwel ġenoċidju li qatt tagħmel il-bniedem kien fin-Neander Valley jgħidulu l-Ġermanja fejn kien hemm l-aħħar clash bejn il-Homo sapiens u il-Neanderthal. Kien diversi species ta' human jiexu fl-istess ħin. U bat kien humans li żviluppaw differenti, per eżempju, kien hemm ġo. Inti qrajt Sapiens? Ija mela. Sapiens u ta' warajh ukoll. Homo Deus u 21 question. Dik ma qrajtux. Sabiħ ukoll. Ħassejtu mbagħad eventwalment meta jsir ħarira repetittiv, imma meta qrajt Sapiens l-ewwel darba biex kollox f'daqqa waħda isu kelli kollox sparpaljatek f'moħħi, kollox isu ġillinja dritta searchlight fuq u kollox sar vera ċar. Le għam nirrekomandaħdek l-ktib, naħseb li tiktaq xejn klarità, anke speċjalment jgħidlek kif aħna l-bnedmin għandna dik li jgħidulu imaginary reality. So ġifieri aħna per eżempju għandi tazzilma qoddimi teżisti, imma l-flus dik hija naħseb l-ikbar storja li l-flus. Għax għandek il-flus jiena jiena naf, qasbis fil-bank għandu numru fil-bank, imma grazzi dak il-numru tal-bank jiena nista' mmur il-Brażil u nixtri burger minn ġo ġifieri u kull min niltaq' bejna u l-Brażil ħajemmen l-istorja tiegħi li jiena x'għandi dan numru fil-bank nista' naqbes fuq dal-ajruplan għax għandek hija dik hija imaginary reality għandek il-pajjiżi.
ma jeżistux il-pajjiż. Għattus ma importax jekk qiegħed il-Ġermanja jew l-Awstrija. Sewwa. Iċ-Ċina jiddejjaqna. ċina forsi għax jispiċċa drumsticks. U anka di l-idea tal-fizzjonijiet naħseb kienet waħda mill-iktar affarijiet li huma b'saħħithom hu fil-kodba ta' Sapiens li jaqduna li aħna kollha ninvestu f'din il-fizzjoni flimkien, dik il-fizzjoni tina identità kollettiva bħalmi pereżempju in-nazzjon u jien għandi proklività li nkun ġo pjazza ma' ħafna nies oħrajn illi jħoss li huma jappartjenu għall-istess nazzjon tiegħi jindaq l-innu Malti u f'daqqa waħda kollha nħossuna li għalija hija meravilja x'jiena pjuttost bnidem razzjonali ma għadni niftakar sissa meta rajt il-Malta jiskorja kontra Taljani, stajt naqbes fil-ground u noqtol l-Baġġo with my bare hands. ċert. Il-rush li tik il-nazjonalizmu. Mux forġi nazjonalistu biss, tkun parti minn grupp. Tkun parti minn grupp, minn tribe. Jena nazjonalizmu, smajt podcast jgħat qabel naf li ntaq xejn bil-patriotizmu naqa jena ma nħossx l-istess jena proud li nkun li jena uman bħal speċi, imma li jena minn dak ir-raħal. Ukoll, jena pro-human għall-alla speċi, jena naħseb li l-umani huma speċi li għandhom pożizzjoni fil-kosmos li hija diffiċli ħafna, hija il-fatt li aħna nafu li biżmien semmutu. Dik hija dik huwa peace li fucking ħadd m'għandu ngħixu bih il-ħin kollu. U din nafu li ħamutu għalissa, John. Jek rajt so Min fommok lalla, bro. Min fommok lalla. Għax kif jek taqra ta' Harari għaw ta' Sapiens, so li tkolba li semmejna, kull ħaġa naraw bħala problema, ġiver qabel kien hemm żmien fejn aħna ma ntirux, impossibbli ntiru, ma ndeġġwienaħ, impossibbli titkellem ma' xi ħadd l-Awstralja u taraħ, impossibbli. Missa naħduha for granted. U l-istess il-mewt hija bħalissa naraw bħala ħaġa li double force. Imma eventualment ċaħat ħajra bħala problema l-mewt bħalma u l-kanċer, bħalma u Qabel kont tmut bid-dysentery per eżempju. U xi darba għadha u ma nafx xi problemi ma toħloq fid-dinja mbagħad. L-ewwel play għaw li l-Battle Award bija il-Plastic and Chicken Bones, dik kont ħafna minn Harari, minn Sapiens fuq għadik. Fej ħares lejn il-futur tal-umanità. Kif u l-istess dik kienet play, dak kien il-solo show bħal speċi. Nista' nieħdu jiena m'għandix bżonn xejn. Anka ħafna mill-props u hekk nista' nsibhom hemm fejn mut. X'ħadd minn Harari allura fiha din? Ħadd bażikament di Plastic and Chicken Bones, inti l-istorja tal-bniedem hija għandek cyclical l-affarijiet jirrepetu ruħhom. U min jistudja l-istorja, pereżempju jekk kun daqsxejn jibża bħalissa x'tara d-dinja kif edha bħalissa fil-1920s l-istess post kanna bħal speċi bħala bnedmin. Inti kollok gwerra kbira fej kulħadd timut u tkun terribli. Mbagħad kulħadd jgħid ma nirġux nagħmlu għadi. Le ta' għażiżna naqa, ma nirġux nagħmluha. Mbagħad dawk in-nies jixxieħu u jmutu ta' warajhom kunu bored u hekk u jgħid ma speċi. Jgħidu kollox for granted. Mbagħad kollok wis nies il-valur tal-ħajja umana tara ħanizla bħal speċu tara bħalissa bil-homeless. Ma taħsibx li bħalissa hija l-iktar darba l-valuta, l-iktar epoka fej il-valuta tal-ħajja umana huwa l-iktar oli? Meta nħares li 20s per eżempju, jew meta konna taħt il-żmien feudali, meta konna morru għandna l-Amerika, isma' dawn naqashom morta, intajruhom kollu stja. Kien żmien fejn ċertu nies kienu. Tipo l-currency vera kienet. Ma llum per eżempju jekk xi ħadd jisma' li bniedem weġġa, jew kelb weġġa, kważi l-kelb jieħu aktar simpatija. Mhux fajti, nħobbhom il-klieb, ma l-preferenza tiegħi
kif qed ngħidlek jiena pro-human. Le anke jien, l-għan dejjem, anke meta kif tiftakata Harambe, meta kif tifel kien waqa' mal-gorilla. Fucking il-ostja bil-bazuka kont tajru dak u sparaw l-gorilla, imma kemm gergru nies għax qatlu l-gorilla bħal speċi. Għax tajt gorilla endangered, u tfal ara kemm hawn bħal speċi, mhux xorta jagħmlu ieħor. Imma nies gergru għax qatlu l-gorilla, imma jien dik iż-żmien kemm mhux ovvja li toqtol l-gorilla. Speċi mhux ħajqamel. Zero regrets. Zero regrets. Fej konna sejrin bija, kont se tajli xħat minn Sapiens. Ekku, Sapiens ħadd u kien kiteb li utopja aktar tal-biża minn distopja. Minn distopja. Għax inti distopja n-nies jafu li jgħixu ħajja li b'xi mod ieħor, per esempio Nord Korea, din jgħixu jekk jafu li din distopja ma jisaw jagħmlu xejn, imma xi darba qiegħda fit-to-do list jekk mhux huma ta' warahom iridu jaqilbu għadi. Għandek nationalist to-do list li dija priorità. Imma utopja m'għandekx dik it-to-do list sewwa, utopja nies kuntenti. Tgħid aħna forsi ngħixu f'dat tip ta' diġà. Aħna anke l-conditioning, aħna kif aħna kondizzjonati b'nedmin, aħna kondizzjonati li rridu karozza sabiħa u hekk dik huwa conditioning li nipproduċu li dejjem naħdmu li nieħdu rewards li l-post tax-xogħol huwa aktar kemm tipproduċi aktar qis għandek status fid-dinja, aktar titħallas. Dak huwa conditioning. So għax allura ħaddik minna u f'dil-play Plastic and Chicken Bones semmejta Plastic and Chicken Bones it-titlu jiġi għax hemm bħalissa inti l-arkeologi meta jħaffru fl-art ikunu jaraw different layers. Jgħidu skont dal-layers ta' għandek il-Jurassic palissa aħna jgħidu ngħixu fl-Anthropocene. Ġifri miljun sen oħra, meta jħaffru ħajsibu dal-layer tal-Anthropocene. U ħajkun konkos, plastik u għadam ta' t-tiġiġ. Bekk ħajkun jafu li konna u aħna. Ġifri aħna Għalfej għadam ta' t-tiġiġ mux il-femur tiegħi per eżempju. Għax niklu biljuni ta' tiġiġ kull-jum l-species tagħna, kull kultura, biljuni ta' tiġiġ kull sena imutu bħalissa. Noqtlu ħafna tiġiġ, tiġiġ, plastik u konkos. U konkos. U konkos, ġivi meta dak ħaj jibqa' minna bażikament. U da immaġinajt. 50 biljun tiġiġ qed jgħid li Julian fis-sena. Fis-sena, mhux ħafna. Mela, tara. Tal-ostra jkollok il-Julian għaddi. Skont mhux dejjem. Meta jmerini dejjaqni. U diħat minna bħal speċi li l-futur tal-umanità iktar għal-passat kif għandu jkun. Allura qed mela ħajkollha il-global warming qed isir. Il-global warming x'ħaj jiġri mhux għalissa forsi imma ma nafx imma a couple of centuries oħra ħajkollok il-nofs tad-dinja ma tistax tgħix fih. Għandek in-nord tad-dinja, dinja side effect ma tantx isemmuha tal-global warming. Il-nord, il-Kanada, Russja ħajkollu effett tajjeb. Għalhekk ir-Russ Putin ma tantx taħabbel is-suf fuq il-global warming għax dak it-tandra kollha ħajkun fertile, Greenland, Russja. U anka trade route li bħalissa qiegħda mblukkata. Allura ħajkollok dawn l-environmental refugees ħajtilgħu lejn in-nord. Sewwa, diġà bdew l-environmental refugees minn Madagaskar diġà hemm nies li ma jistgħux jgħixu għax ma Preżentament? Preżentament. Hawn nies li Madagaskar li ma jistgħux jgħixu, spajta fuq il-BBC ġifieri vera żgur. Għandek nies li ma jistgħux jgħixu jew aktar fin-nord tal-gżira jew morru fil-bejn. U għandek ġifieri ħajkollok l-environmental refugees ħajtilgħu l-fuq. Ġifieri maġaj. Dik id-disprament li it's life or death ħajħorġu l-gwerer. Bil-gwerer ħajħorġu l-armi nukleari. Ġifieri ħajkollok is-south, is-central tad-dinja kontra n-nord. Ġifieri ħajkollok din l-gwerra. Ġifieri immaġinajta. It's plausible. So forsi mhux fil-ħajja tagħna imma plausible. Ġifieri ħajħorġu l-armi nukleari. Ħajkollok loba ċess, jekk titfa' waħda u titfhem waħda. Int ma tlix ottimista fil-bidu tal-Ostja Podcast. Dan ottimist, dan huwa this is the best case scenario. Ara, dan huwa l-best case scenario li stajx noħroġ minnu jiena, John. Best case scenario. Għax issa li semmejt jiena kważi inevitabbli. Sewwa, ħajħorġu nuclear weapons, mela ħadd poġġi l-AI biex jikkontrollaw, l-AI biex hemm għandek margin of error żgħir, negligible, l-AI għandek mela l-AI ta' naħa jikkontrolla l-armi, jikkalkulaw li m'għandhom jitlu l-ewwel. U fil-istorja tiegħi l-AI hemm two sides huwa l-command to save humankind u l-AIs
jagħmlu xi kemm il-triljun Calculation. għadum 9 minutes l-NMAIs, l-AIs jikkalkulaw l-ġuġin, u bat fl-axħar joħorġu strategija kif how to save the human race. U daw l-AIs jimmerġjaw u jisiru waħda u jikontrollaw il-nuclear bombs kollha. U bekk l-umanità ma tibqax kollu global AI dictatorship. Fej l-humans huma mżommin kif aħna nżommu l-polar bears ġożu. Iżdihom l-ikel, kontenti, għandhom xar. U n-nies kollok ġenerazzjoni ta' nies li ħadwa kontra, dawk in-nies inqatlu, u ġenerazzjoni ta' wara jittrabbow f'ġin dinja fej l-AI isa Alla di, għax tkellimhom u żomm li kulħadd kuntent ta'. Allura ġenerazzjoni waħda inti drajt, għandek l-AI, that's the reality. Għandek isa Alla li tkellimha, li tkellmek u tsob xi ħaġa tagħmililek. U bekk in-nies baqgħu m'għandhomx jaħdmu, m'hemmx jaħdmu, jgħixu scientific għandek xjentisti u għandek l-artisti. U meta jiddejqu jpartu. Ma xjentisti, x'funzjoni ħajkollu mbagħad fis-soċjetà xjentisti li darba għandek l-AI li huwa ħafna iktar avvanzat. Ma l-AI kollu bżonn xjentisti wkoll biex to make further developments, ċertu affarijiet ġodda, pereżempju time travel. Ukollok bil-AI kollha bżonn xorta kollu. Xi tip ta' human intervention u interaction. U ħaġa li inventajt ukoll li ġidaw nies kuntenti taħt l-AI u l-popolazzjoni hija kontrollata, għandek xi 3 billion nies jgħixu biss fid-dinja, u inventajt din li jgħidula ideolog. L-ideolog huwa il-moħħ, il-mind tiegħek. U l-ideolog inti kull bnida għandu l-ideolog. Dak li għamlek inti. Jekk biddel l-ideolog. U qabel ma jordu n-nies l-ideolog bil-backup. T-sejvjaħ. U inti jekk dak ġurnata tajra karozza, jew tmut, jabdu l-backup tal-ideolog jitfaħ ġo host ġdid u jisu xejn ma xejn. Fuck, bro. Marka Sar, issa rajtu kien qiegħed barra. U jien għaddu kif kelli dal il-moment partikolari f'ħolma tiegħi insomma. Fej jiena ħlomt li rajt il-ħabib tiegħi tiġi arrestat, konti li ma naraħda għandna xi 10 snin. U rajtu qed jiġi arrestat għax sabulu droga fil-karozza. Dakinhar l-għada fil-għodu nistembaħ u mmur nagħmel ġurnata tax-xogħol, immur ġo restorant niekol u niltaqa' ma' dal-ħabib. U najdlu l-ustja, għatlu dal-lejl, men, bik xlomt qastem, men, għalli bro, għalli ħallin il-biraħ bil-lejl, kont qiegħed it-tali post, waqfun il-pulizija, waqt li kont qiegħed riqet, u għet noħlom, dejt noħlom b'dak li ġara lilu. Sewa. U Marka Sar għalli, tiktaf għal-fej tiġri, jew it-teorija tiegħu, l-ipotezi, hija għax inti meta tmut, jaqbdulek l-istess ġiri teorija tijak tal-ideolog u soluzzjoni ta' għalfejn dan il-fenomenu ġaralili ta' Marka Sar u l-istess. Li bazzikament jaqbdulek l-sibiet tijaj jerġaw japplodjaw jom li ġo dimensjoni oħra u jina qiegħed per eżempju f'xil 50 ħajja tiegħi fil-verità. U xi darba tista' kif darba ta' Star Wars u Star Trek ivvintaw il-mobile phone u kien jidher fit-television biss. Kien fantasija. Teknoloġija hekk xi darba il-download tal-psike umana. Inti t-sejvi għal-psike tijak. U bat inti battejt minna jek daw għandhom in-nies. L-ewwel ħajużaw għadi jek tmut bizbal għandek jek inti għandek xi marda terminali, jew hekk minn għad biddel-ġisem. U mbagħad laqdin fija għandek fil-gwardarobba kollok vat u kollok xi 6 ġisma u tara x'għandek għab tilbes illum. U jekk ħadd sifer minn naħa tad-dinja l-oħra, minn kont titfa' aeroplan, tibgħat ideolog tiegħek email minn ġisem għal ieħor, forsi anta tista' tikri ġisem high class u tokkupa ħal-ġimgħa bħal speċi u tur mal-mara bħal speċi. Affarijiet hekk tista' tbiddel il-gender u hekk, da tibda taħseb hekk, mbagħad tmur f'dan il-wormhole u tiktibha play. U l-protagonista din il-play minnu allura? Il-protagonist, għax imbagħad li kif għamilta jiena play ħloq dan l-univers kollu, dan world building jgħidu, toħlaq dik id-dum naqa sofuqa. U bat loq dan, bat tejt kif ħasser fil-istoria tiegħek. U da għandhom ukoll li l-ideolog tista' tibata minn post minn naħa l-oħra. Ma tista' wkoll tibata bit-teknoloġija tagħhom, tista' tibata fil-passat u tidħol f'host fil-passat. U waqt din il-gwerra kbira li għadha ma ġietx, din nuclear war gwerra kbira, jibatu l-aġenti permess l-ideologs, jaħdmu ma' military leaders biex jipprovaw to prevent nuclear explosions post partikolari b'soluzzjoni oħrajn. Ħalli mbagħad l-art tkun għada usable. Ok. Ek. U dal-kartu tiegħek kien dal-aġent, imma
meta mar biex imur lura, meta il-missjoni tiegħu ma rnexxitlux, meta mar biex imur lura kien hemm small margin of error u minflok mar lura fi żmien tiegħu spiċċa fit-2024, spiċċa fil-President, spiċċa l-ideolog tiegħu daħal f'moħħ bniedem hekk u qiegħed hemmhekk u qed jitkellem mal-AI, qed tkellmu Mill-preżent qed jitkellem mal-AI. qed jisma' Ġra u konoxxenti jkun meta jasal fil-preżent jaf li mhux suppost qiegħda. No, l-qasja fija fil-prezent, għal-fizik pas biex, xie fakab, l-għaj biex tkellmu jinduna l-ġismu huwa full organic, mandux il-ġisem tijaw mandux mal-pols, mandux index number, mandux mono, ġifiri għastejtu modell antik, da mandux bat jinduna li għandu full organic, ġifiri da għandu enhancements xej, la moħħu xej, għalek moħħu bdilu ġiħ taras, għax mux bil tal-ideolog, u għet kellem il-dil-mara, tismaħħa f'moħħu, ma jkellem għall-udjenza tismaħu kol. U għet ma tkunx taf li AI il-mara, il-vuċi jgħak mara, jisaqata kem għamet mis-sodda kif tkellmu, għek ma tkunx għak xie lover, ju għattejx, ma hemm li maħabba bejnietom. U da għet jistenna biex jitirranġalu biex ikun jista' terġa' taħodlu l-ideolog. U jaf li l-ek imut ħatalqallu l-ideolog hemm u l-backup tiegħu ħatkun waqt li qed hemm kweta jinduna li qed fit-2024 jinkazza jdax ma talifniex għad-dinosawri mal-ewwel kif qiegħda fi żmienek tkun. U jitkellem mal-udjenza bażikament dik tip ta' arroganza ta' dik kien maġġa spiċċajt waqt l-iskavitu bħal spieċi, kif tkellimhom dak kemm intom ignoranti, kemm għadkom lura. Hija diatriba kontra l-affarijiet ħżiena. Ekku. Kif tarhom inti jew kif jarhom il-karattru tal-kultura preżenti? Kif ifimni, kif naraw mit-tnej. Għax inti għandek Trevor Zara darba kienet investat mara kien għal meta tikteb storja inti tikteb torri ta' fantazija fuq pedament ta' realtà. Ġifieri inti u ġifieri dik minn ġejja minn post reali, ġifieri l-affarijiet li nibża li ħajġu għad-dinja l-species ta' l-tfal ta' tfal pal speċi u hija anke nista' niġġemmel dan il-proġett bħal madda ta' Charlie Chaplin nagħmlu The Great Dictator għax hija wkoll il-play Plastic and Chicken Bones isa twissija li taf laħab maħat moħajn kulħadd ħajjera. Kulħadd ħajjera. Xbajt taħdem mid-dar jew ġo xi kaffetterija storbjuża, mela mhux tiġi saħdejn għal Business Labs, post ċentrali, kwiet sabiħ u li fih tista' tagħmel użu minn hot desks, uffiċċji, boardrooms li trid. Tista' taqbad u tfetx fuq l-adba mingħajr ma tafżal il-ħadd u serraħ rasek li żed inqeda. U jekk titlaq 4 minn nies jew 40 se joħorġuk ta' nies. Business Labs, xittit aktar. Jiena għandi kaspettattiva mill-umanità meta nħares lejn l-istorja tagħna isu li minkejja li inti għat li l-istorja tagħna għandha din it-tendenza ċiklika li dejjem tirrepeti ruha u spjegata vera tajjeb inti mbagħad wara ġenerazzjoni speċjali dawk li jkunu batew xi tip ta' konsegwenza vera kera ikunu mietu u l-ġenerazzjoni tinsa. Però isu minkejja li hija ċiklika jenna dejjem nara rota sejra dejjem il-qudiem. Ġifieri il-fatt li n-nisa għandhom ħafna iktar drittijiet illum il-ġurnata li ħlisna mill-iskjavitu l-umenu fil-punent. Ġifieri xorta il-rota id-dur u ruħha ma issa dejjem timxi l-qudiem. Issa timxi l-qudiem. Tisal għalura, bat timxi l-qoddim. Meta timxi l-qoddim, tkun għatna l-qoddim minn kienet qabel. Per esempio, l-Europa naqdet taħt il-Romani, u tfarket reġat. Missa għandek li huwa aktar naħseb potenti mill-Imper Roman. Għakax demokratiku, il-Romani kienu jiġu għandek u tritu matriċ. Bħiġald l-lum Roman u l-lum tritħalla 16. U jekk tara from a God's eye view, so tara d-dinja tantu bot li bejn bnidem u nemlu memx differenza kbira, so għax t jibnu d-dar u t għandhom l-istess livell tal-liġenza għadek. Tara li per eżempju wara li t-tkisser l-Unjoni Ewropea, timbena xi ħaġa li tkun aktar b'saħħitha. Jekk l-umanità tibqa' għax issa aħna għandna armi li jistgħu jagħmlu damage kbir. So ħafna minn dawn l-armi ħafna minnhom Broken Arrow taf x'inhi Broken Arrow, meta jkollok hemm Broken Arrow hija bomba nukleara li hija mitlufa. So li
Ma nafux għad minn Ma qiegħda. nafx minn qiegħda. U hemm Broken Arrows, ma nafx kemm hawn fid-dinja. Xtajli daw l-affarijiet. Imma hawn Pass, limit. Aw. Għax namel xil-ilne u dan n-nikdem du frej. jew taħt oċeana xikun ma nafx kemm tal-biża jekk kemm. Ma jista' jkun li qiegħda pereżempju anċi terrorist miġnuni. Jista' jkun ukoll, sewa. 32 Broken Arrows. Ja, insa. Ekku, ġifieri da ma tafx qegħdi. Anke jekk waħda waqgħet kraxxa l-ajruplan bija qiegħda taħt oċean u ħadet, ħajkollok l-ewwel respons tkun panic ma tkun ħadd. Attack first, ask questions later. Tal affarijiet li hemm għalhekk tkun ottimist, għax kieku ma nafx kemm norqod. Inti Michokaku taf minnu? Sorry? Michokaku, il-physicist dal-physicist Ġappuniż għalli kemm għandu żmien Michokaku għax ili naraħ xi Għajdu kif tiktiba l-ewwel. 20 sena. Le dak nerd daqsi. Michokaku. Il-naxra daħħa 20 sena u dejjem l-istess setajder, jew jorqod fis-salmura ma nafx jagħmel dar-raġel. Għandu 77 sena. Riċentament Michokaku kien fuq il-podcast ta' Joe Rogan huwa physicist. Huwa astrophysicist jew physicist. Se li għal marine biologist jew u dal-ostra Michokaku, insomma, jibda jispiega kif fil-fizika hemm din it-teorija ta' kif tikkategorizza iċ-ċivilizzazzjonijiet. Sewa. Din hija teorija jew forsi kważi anzi ipotesi. Fejn inti Civilization 1 hija ċivilizzazzjoni li jirnexxiela telep il-mortalità, li tikkontrolla l-klima, li l-enerġija tipproduċiha b'mod li huwa neutral, mhux ladneġġanti, so mbagħad u dejjem tavvanza. Issa fil-fema tiegħu fej qiegħda l-umanità bħalissa aħna civilization point 0.75. Ġiri qegħdin noqorbu bħalma bdejtajt inti li aħna ħanaslu biex il-problemi pereżempju tal-mortalità li r-raġuni primarja jew waħda mill-raġuni primarja fejn ktibna l-Bibja pereżempju biex nkun nafal fejn ħammutu aħna. Mela. Ħansolvuhom, ġifieri affarijiet bħal kanċer, bħal diabete, dawn kollha ħajkunu problemi ta' algoritm. Sewa. Però u jgħidlek li huwa vera interessanti li l-istess ċivilizzazzjoni li tista' tagħmel il-pass biex tasal għal Civilization 1 għandha l-istess qawwa biex tifdi lilha nnifisha, però għandha wkoll f'dik il-qawwa teżistu wkoll il-qawwa biex tiddistruġġi lilha nfisha u għalhekk hija importanti il-moralità li inti jkollok mexxejja morali għax inti tittihom poter ix-xjenza l-innovazzjoni tagħna, ittihom poter li tista' jew tissalvagwardjana biex naslu għal ġenerazzjoni li jmiss tal-umanità bħalma diskrivejt inti f'din il-play, jew inkella namlu massakru minn xulxin. American physicist, science communicator, futurologist and writer of popular science. Min jaf kemm burija l-mami. Ma daw l-Azjatiċi kollha jkollhom. Ġelafna Azjatiċi tuba. Tafija. Ġili għattaroma u t-tifel tiegħi joqgħod jara daw il-videos ta' proud Asian parents. My son is biex ta' tipo t-tifel tiegħu ikun surgeon ta' 9 snin u qegħdin l-Amerika għax sejjaħ il-preżent u dejjem tipo teżaġera. Ma biex ma nagħmlux generalizations. Azjatiku tuba li nitqajl miegħu dan l-aħħar. X'intorrejt. Mela, għamlu til-kafe sakemm tgħidli fuq biex ta' Għax raġuni għan nirrestawraw il-bilanċ billi nitkellmu dwar ċinis idiota. Kafe, espresso tajjeb. Sewa tajjeb. Għajdilna. Kenna booking tal-iskola, kenna booking, għamil school bookings teatru, l-iskola ta' San Ġiljan. U għamilt, kelli għamment fejn l-iskola primarja ta' San Ġiljan. Stamana ġappuniza San Ġiljan. San Ġiljan. U għabbat il-Google Maps biex immur bil-van bil-mobbi set tal-play. U sejrin San Ġiljan u għalli turn left. U kem kompleks bil-gate miftuħ u karozza diħla, tħall, I turn left, tħalt. U tħalġu għallu di mux l-iskola, konna għatart, l-iskola kien maġembu il-bini. Mort fuq il-ħana fejn. U mort id-dol dawra u jina ħireġ il-karozza ħareġ wieħed ċiniż biex u ċiniż kien, għalli jem ma kellix ċans nitkellem, alright kontrol maġġel, ħanoħroġ il-barra, ħsibt li tħalt xi residential complex. Biex noħroġ għal l-grada.
ma stax noħroġ għal ulet u da ċiniż kien nistenni jiġi. U għalli għandek appuntament, għetlu kellimu l-iskola, għetlu era bizbal. U għalli kont l-ambasċata ċiniża, tħalt għajdi fl-ambasċata ċiniża. U bħal speċi. Dak il-parking tal-ambasċata ċiniża. Mux tħalt fija, tħalt fil-kompless. U legalment inti qed fiċ-Ċina. Ġifieri daw jistgħu jżommuk, jistgħu tellaw, jistgħu u ma kienx hemm ħadd mal-bib, ħalla l-bib miftuħ da bħal speċi, jekk ma tiġi nies jidħlu bħal speċi hemm tħallix miftuħ bħal speċi, ħallil xi ħadd bħal speċi ma kienet naqaten sal-ftit bħal speċi. Kien hemm avviż speċna. Avviż jew xi tabella jew anke waħħal pagoda jew xi ħaġa Mux nċajta. Imma bħal speċi, imma kienet naqaten spiru, bħal speċi, ma trajt il-funny side. Imma ma kienx ħajja. Xieċina u kol, Għamil 2 minutes. L-iktar enajdu gvern doċi simpatetiku mal-izbali. As kellhom pulizija mal-bib jew hekk jew xi ħadd li jżomma. Ħadd naqata. Però biex nirrestawra l-ekwilibrju, jidirli illi l-Amerika per eżempju fl-SATs dejjem l-Asian Americans. Le, mux hekk. Ara, l-Azjatiċi m'għandhom bżonn minn jiddefendihom great, ovvjament. Akademikament naħseb huma brillanti. Li ġejja wkoll naqra mill-kultura. Le, mux hekk. Il-kultura ta' spiex ta' nasib ġejja mill-one child policy probably. Għax inti ma diex tik ta' għamlu żmien iċ-Ċina speċifikament bil-one child policy. U mux iċ-Ċina kollha laqqas. Le, il-one child policy mux iċ-Ċina kollha. Fil-bliet ewlenin u hekk imma ma nafx kienet hemm. Ifhimni, il-Rumanija kellhom l-oppost situazzjoni l-Rumanija. Rumanija Ceausescu rit fil-komunizmu fil-60s, 70s u 80s. Rit tella l-popolazzjoni f'daqqa u qata l-abort u l-kontraċezzjoni u minn 20 miljon jitir dupjadak. 20 miljon jitir telaħħa 30 miljon. Għalhekk hawn ħafna Malta ssib nies adottati mir-Rumanija ta' 30 sena. Ħabba l-fenomenu dak iż-żmien għax ma setgħux kellek ħafna orfni. Hemm ħafna nies ikollhom tfal ma jistgħux jieħdu ħsiebhom. X'inhi di urban legend kelli raġuni jew ivvintajta għax mela. In 2023, Asian students achieved the highest average SAT score of 1219. Asian students' average score was 318 points higher than the average SAT score of Black American, Indian, Alaska Native students, which was 901. U għandhom pressure enormi. Tokyo u Seoul, il-biniet fej għandhom l-aktar rati għoli ta' soċini among them. Għax għandek pressure enormi. Tfal imorru l-iskola qabel ma jmorru l-iskola u wara privati. Bħala anke pressure biex jissib xogħol tajjeb, biex tkun mill-ewwel 10%, anke biex jissib partner sar diffiċli, għax m'għandek xin u għandek ħafna daw il-virtual dates. Fenomenu jtitla minn hemm pressure enormi. Naf li kulturalment speċa hemm din il-pressjoni minnaħa tal-ġenituri. U forsi kienet kont qed ikun għanejji kemm bdejt ngħid tal-one child policy u speċa li kollok speċa għandek opportunità waħda tipprova sar kemm jista' jkun minnha. Però wieħed speċa tajb taħseb naqa' tipo għalfejn għandhom daqshekk dan is-sens li għandhom bżonn jirnexxu. Mbagħad fl-aħħar mill-aħħar hija ħaġa ħażina, hija ħaġa tajba, għax fl-aħħar mill-aħħar daw qed jirnexxu, jirnexxu biex imorru fejn imorru daw madwar id-dinja minħabba li l-kultura tagħhom hija hekk. Ir-rata ta' suċċess tagħhom fid-dinja akademika, fid-dinja professjonali hija għolja ħafna. Jien niftakar anke pereżempju r-rap battles. Kien hemm wieħed insejt il-Madonna kien jismu ma kien hemm żmien fejn ir-rap battles aħna konna ngħidu l kemm huma tajbin daw. U bafda għadha tfaċċa dal-ostra Ċiniż Amerikan. U biddel ix-xena kollha tar-rap battles. Eventwalment in-nies saru aħjar minnu għax hija evoluzzjoni. Però kien hemm perjodu fejn assolutament ħadd ma seta' jifhem kif tista' tkun daqshekk brillanti u daqshekk spiritu pront u daqshekk elokwenti u taddaħ u perikolus fl-istess ħin. Speċa hemm din il-proklività kulturali. Ma tiġġeneralizza fuq ġens nies fuq wieħed jew tnejn għax għandek minn kull tip. Ċina għandek popolazzjoni ta'
biljun biss li hemm dik għandek hemm ġifieri ħassib naturalment ħassib laqwa u n-nies li telgħu fit-top ħajkunu laqwa tal-aqwa u bħal speċi. Ġifieri Imma on average l-SATs, ġifieri jekk jiġdu ġifieri anke bħala meta tiġbed medja fosthom xorta imorru aħjar minna pereżempju biex jien naraw ukoll il-pressure tal-kultura anke pereżempju temp tal-klima tal-pajjiż. Ta' fett pereżempju Malta għandna relax, Malta aħna ngħixu post aħna fej ħafna nies pajjiżi oħrajn jistinkaw ħajthom kollha biex forsi meta jirtiraw jiġu jgħixu post bħal dawn. Aħna twilidna rtirati. Aħna diġà ngħixu. Vera, diki, ġifieri jiena qed naħdem nikteb il-plays, tagħmel l-arti tiegħek, tagħmel xi ħaġa. Għandek sħabek jippostjaw qegħdin il-festa jew il-barbecue, tgħix qed nagħmel mhux aħjar qiegħed ngħix bħal speċi. Għandek dik il-ħajja Malta naħseb hemm il-klima ta' fetwa il-forma ħajja sabiħa hekk. U ħaġi ara kieku ngħix Finland ġurnata dlam kesħa m'hemmx tagħmel. Naħseb kun ħafna aktar produttiv. Imma Malta bħal speċi għandek il-baħar u hekk bħal speċi naħseb għandhom bżonn willpower enormi Malta. U fil-fatt taraw il-pajjiżi kollha tal-Mediterran, kollha kemm aħna pjuttost laxki bid-disciplina, kemm meta tħares lej il-politiċi tagħna, meta tħares lej il-mod kif inġestis is-soċjetajiet tagħna, għax hemm ħafna dan il-ujja. Naħdu ftira, mbagħad naraw għada. Dik ġobli ħafna dwar dik hija l-upside. Il-world view ta' Malta hemm ħafna affarijiet tajbin tal-li tgħix Malta bħal speċi. Anke l-affarijiet żiena narhom bħala affarijiet tajbin jiena di li Ma inti comedy writer. Mhux hekk, mela li għandek ħafna bħala comedy writer għandek visibilju sewwa. Imma bad għandek l-żiena bħala artist, bħala xi ħadd li jinvoluvi ruħu teatri u fl-arti, għandek affarijiet li jistgħu jittranġaw, għandek xi ħaġa x'tagħmel sewwa, għandek daqa' goal. U mhumiex bħal ċertu pajjiżi oħra fej jekk tgħid xi ħaġa you have to watch your back sa ċertu punt. Sewwa, ġifieri hemm affarijiet jistgħu jimprovjaw, tista' tħalli legat. Dik toġobni. Isma', xtaqt ukoll inkun naf biex ta' kważi minn mod mill-lat egoistiku tiegħi. X'impatt ħalla li sirt missier fuqek, għax jiena kien pjuttost perjodu fej kelli ninnegozja ix-xewqiet tiegħi li nikteb 12 sigħa kuljum. Meta f'daqqa waħda jien m'għadniex iċ-ċentru tal-univers, għandi ċertu obbligi u kont ansjuż ħafna li il-ġejjini tiegħi speċa ħajkun differenti ħafna iktar diminuit mill-ġejjini li kont nixtieq. Kif taqsmu x-xogħol mal-partner hekk hemm jiena aħna naqisu aħna tnejn naħdmu sewwa. Ġeneralment, mhux ġeneralment, il-tifla noħodha l-iskola jiena. Sewwa, u dik hija speċa ir-rutin tagħna ta' kuljum. Jiena naħdem iktar sigħat mill-mara. Jiena l-ġurnata tiegħi tispiċċa l-ħabta tal-5, il-mara ġeneralment il-ġurnata tagħha tispiċċa l-ħabta ta' 3 meta jiġu tfal mill-iskola. Ma mbagħad fis-7 meta nasal id-dar, ġili nasal id-dar iktar kmini, anka xissa it-tifla deċidiet li trid issir b'saħħitha għandha 8. U waslet għandi b'dan lan ferm imma l-immeli li qalbi mimlija ġojja xintillanti. Li terbaħ arm wrestle kontra tifel l-iskola. Sewa, u sa dak huwa il-life goal, insa ġifieri l-affarijiet, il-missjonijiet kollha li noqgħod nipriedka fuq hawnhekk. Lan primarju ta' Ġon Mallija huwa li t-tifla tiegħu trabbi bajseb daqs kuxtejja. Forsi iperboliku, imma issa per eżempju l-bieraħ waqqaft ix-xogħol f'xi l-erba' u bat terġa' bdejt fil-għaxija speċa biex ma tkunx għajjena wis. U allura jesset per eżempju jgħet nitfaħħa għandi pull-up bar id-dar, nitfaħħa mal pull-up bar, u jgħet trabbejt Bertus Gym, bro. Ġifiri, kif taqbat il-pull-up bar ek, jgħet wara, ajja! Sejjerek, mux bla eżagġerazzjoni ta' xej. U tirrispondi meta tisma' l-missiera, jisabbatu sejjer, ejja, isu telef moħħu.
Jew ngħidilha choose violence. U l-beħ għamlet kważi għandna 90% ta' push-up, ta' pull-up, tifla ta' 8. Ma kienx il-mistoqsija tiegħek imma vera kelli bżonn ngħidha. Tifel kemm għandu? Tifel għandu 16. Okay. Tifel għandu 16 u għandu. Dak li taf il-konverzazzjoni tkun vera interessanti. Immensament. Imma ilu nasib ħadd tifel tiegħek u tifel tiegħek ta' xi 14. Ara, isom dejjem ta' kienu interessanti. Għax nasib jina inti għandna parti l-infanzja tagħna qatt ma tlifni għana. Jena toys li ma omma kellix flux tixtri li meta kont żgħir. Qed tixrihom issa. Issa. Il-toys dik il-He-Man ma nafx fakra dik. Użgur li naf il-He-Man, bro. Il-He-Man, l-action figures li kelli meta kont żgħir erġa' xtrajthom. U dawk li ma kellix ma xtaqt li kelli qed nixtrihom. Jien għandi memories bi ħafna meta kont żgħir. U missieri kienu bħal speċi jaħdmu biex jgħixu. So kienu jiġu il-ħajja l-ewwel jaħdmu għal-flus u l-flus nofquhom biex ngħixu u jekk fadal xi ħaġa holiday, ma tfaddal xejn, just live. U dik bħal speċi kelli trobbija sehom ħabba fek. U xtaqt ħafna li ngħaddija li koll l-esperjenza u nerġa' ngħixha jiena wkoll. U jiena Anġel aħna ridna konna tfal minn għedna rridu nagħmlu dak tibda xogħol u konna tfal li is-soltu xi ħadd irid jagħmel sagrifiċċju kbir. Imma aħna ridna li tnejn nibqgħu da xogħol. Allura naqsmu kemm jista' jkun ġili kollna 6 xhur fejn Anġel kollox u jiena għandna l-proġetti. Imma ġili mbagħad impattuha fejn dis-sena Anġel kellha play il-manual, play oħra frar Marzu jiena dar nikteb u naħsel. L-ekwilibrju. Iva, u nħobb ħafna jiena nkun hands-on ma' tfal. Il-kbir tiegħi għandu 14 u żgħar għandu 11. U l-nieħu ħafna d-dejja nuża kelma pride. Parti mill-identità tiegħi li missier. Xittik imma kif twilet it-tifel il-kbir, ħassejt dik il-ferħek taraħem, u dak il-ferħ qatt ma trajta, qatt ma ħatta for granted, qatt ma dejjem kull meta tfal issa anzi meta twilet kull ħadd trid tfal speċi jżommu u hekk jarah, bdejn inħoss dik il-lejra tgħid insa ma għandi ħajti kollha qattaħim miegħu u hekk u kemm jista' jkun nifhimhom, anzi qattaw il-ħajja, jiena Anġel samna naqsmu kollox bejnietna, ġifieri qatt ma li tkun missier tagħtek ferħat li s'issa. Imma qatt ma ħassejt li żammitni lura tagħmel milli nagħmel dak li rid. Għax jiena u l-mara għandna l-istess goals. Ġifieri aħna nqum fit-tlieta ta' filgħodu niddiskutu proġetti tfal tagħna dejjem magħna. Ġifieri għandi ritratti dik l-sling bit-tfal hemmhekk jew il-mara jew fuqi jew bis-sling u mbagħad tilbes tarbija ġo sling u mbagħad tilbes trench coat fuqha badass ġifieri. Badass. Għax minn wara inti twilt biex taxxa trench coat per warajk u tarbi. Lek vera trabi kontem imma kollx nifissaw jiena u l-mara bħal speċi li issa jridu jorqdu dal-ħin. Lek għandna meeting, jorqdu waqt il-meeting, qegħdin hemm bħal speċi. Ġitar li jorqdu. Jorqdu le mhux hekk jidraw. Bil-waqt il-waqt draw hemm jiġru magħna. Imma kon nara teatru, noħodhom miegħi wieħed fil-buggy u ieħor jirkeb fuq il-buggy. Dejjem u issa anke jiena wassal mill-iskola, il-mara s-solt twassal meta nistax jiena. Għandna daw id-duties, l-istudju s-soltu wi, it-tissir s-soltu wi. Ġili impart, ma jiena x-xirja il-ħassib tal-ħwejjeġ. Essax ma nbidel xej fik bħala persuna minn mendu sirt missier? Le, bidel ħafna affarijiet, le, ma hekk dak is-sens ta' kontentezza li semmejtek li dik l-spleen gate u l-tweli tal-ewwel tifel kienu xarb, kien hemm xarb bejniethom. Iswa hemm dal-baseline ta' kontentezza li ma tista' qatt tisfrundaħ. Tista' u ma rridx naħseb. Tkun vera traġedja. Imma fil-ħajja kwotidjana l-affarijiet kollha li qabel forsi kienu tuk
jinnervjawk, jew jirrabjawk u tibqa' bil-buri. Sakemm fl-aħħar tal-lejl għam it-tfal reqdin fil-kamra, jekk naf li fl-aħħar ħajġi jekk, jiġri xiġri, parti mix-xogħol, it's just affarijiet il-context biex affarijiet biex il-speed bump biex meta jagħmlu il-biopic tiegħi tkun aktar interessanti. Kollok U dik il-kuntentezza li tagħtek xi affarijiet oħra? Mhux essaċ, ta' L-arti tiegħek tiebet minn wara żirt missier is-sena. ma nafx jekk hux għax sir missier jew għax kbirt. Għax inti aktar kemm tikber fil-kidba ħanejdu hekk, għax kbirt aktar il-maturità ma dik ma nafx għax sirt missier jew le, hemm ħafna nies m'għandhomx tfal li huma it-time management improvja ħafna. It-time għax bil-fors kelli improva time management fej solta għandi ġurnata nikteb. Isek għandi issa aktar nikteb, il-kidba nagħmilha bejn l-10 u s-satejn ta' filgħodu. L-10 ta' bil-lejl u s-satejn ta' filgħodu. Il-kidba sod nirraqadhom u mbagħad fit-10 naqbad sa' satejn. Ma dawk l-erba' sigħat nimlihom. Għax taf li l-għada mux ħankun nista, għandek daw ma nqattafra u tfal hemm ukoll nipprova nikkjuratja il-kelma l-affarijiet kif jaħsbu huma bħal speċi l-mod kif qed irrabbuhom dejjem the question. Mux jaċċettaw kollox dejjem imma l-fej għaliex ġifieri dik tibqa' hemmhekk. U hekk gburina anke meta jkunu qarbin it-tfal tagħna, jkunu qarbin f'mod li nkunu gburin bihom. Pereżempju waqt il-milux kien għadu żgħir meta jitin il-kbir kellu xi 10 snin 11 ċemplit li il-head tal-junior school. ċemplit li għax kellu kien fil-problemi. Kien għadu kif beda il-sekundarja, anzi. U fej morru, u ħuħ kien għadu primarja, u kien, peress li ħuħ ma kellux ma min jilab, kien joqtbu fil-playground, mur fil-playground ta' staħuħ, u joqdeħ. U l-head teacher għaltlu pal speċi ma jistax joqtaw, għaltlu li timur, għaltlu darbtejt tlieta, u ma bdijiex, kien muri mara dar, qabditu, ma tix xon, ma tijiex tort, ma qabżitila, għalba seċi għattik xiek, skuġi ma nistax, u tatu ħasla. Batem ratu waqt il-break u fil-playground tijaw, matzkarti, petition biex ikkaċċuha. Għet jiġbor il-firem, biex ikkaċċuha, għet jiġbor il-firem. U bħal speċi u Ma qed jeżerċita d-dritt demokratiku tiegħu tal-petitioning. Ekku, aħna konna gburin bi falsfet li mhux ġifieri anke kif ġestejtu il-sitwazzjoni biex daw wasal id-dar. Le kellimni minnu paċi ma għamilt ħażin li provajt ma bdejtx il-teacher darba oħra bdija, imma ħjar għamilek mill-li mar faqla t-tajers tal-karozza u xi ħaġa kamla barbil fuq s-sidġu. Dik ma minnilu xej bħal speċi, anzi, anke l-iskola bħal speċi, bħal speċi għagġiċa ta' nis, bħal speċi. Kellu r-rabja u esprimija b'mod li huwa kongruenti ħafna ma' l-idejat demokratiċi liberali. Ekku, anke il-sense of humor tagħhom u hekk l-affarijiet li issabdew jibatu il-kbir issandu aħna ta' 12 tajnjom mobile. Sħabu ħafna minnhom qabel. Maħna ta' 12 qabel 12 bar innihom online. L-istess ta' 12. U l-żgħir issa jlaq 12 intuħ il-mobile. Ma qabel anke l-kbir issa jibgħat il-memes u hekk anke tip ta' affarijiet li joġbuh tgħid okay, sense of humor. U naqa' differenti għax ġili random naqa' wis. Imma dat tip ta' anke kif jitlu sense of humor u il-ċajt li ħorġu bihom, is-sarkazmu speċjalment. Le kontent kif sej. Ma tantx nagħmlu ħafna pressure fuqhom imma fl-istudju iva li jridu ġibu marka miżerjament li għaddu sew, li għaddu mhux jiskaxkru li għadu. Anke l-mara rriditom jgħatalmu strument, allura t-nej jgħazlu. Il-mara Anġel rriditom t-nej jgħatalmu strument, doqqu ġaħġa. Ġivi, ma jgħazlu li jridu. U jgħatazal il-flaut, u li jħor bit-ċello, ġivi, daqs l-ostra da ċello, biex rridu posta li Imma, U fil-fat inti, van nussu, jek rajt sew. Għanna l-karozza, mbagħad għanna biex minn pleja l-oħra xtrajt van, biex naqbi kollox fih, mux ħakonna a third car.
Allura l-mara bil-karozza jien bil-van. Allora ċallu ġorru bil-van. Nitfa' fil-van, u nitfa' anke jiena noħodhom l-iskola bil-van. Tfal imorru San Anton. Allura għandhom sħabhom kollha missierhom xi dajsa jew hekk. U inti ġejjem bil-van. Mela. tal-ġen. Id-disciplinat inti? Magħhom? Le, fejn jidħol rispett. Mux bħal speċi jridu jagħmlu dan. Ma fl-istessin titteqfilhom disciplini mhux jagħmlu jridu. Pereżempju, ma nidajx qudiemhom, ma nużax ċertu lingwaġġ, ċertu kliem anka meta għandhom jorqdu hekk. Mhux overboard le, ħossom kontenti u komdi ikellmuni fuq lili u l-mara xiġri jħossom komdi kelmuna. Anka għadhom tfal il-kbira da Fortina għadna nan-uħu għek bħal speċi dat tip ta' anka fejtħol per eżempju religjon, per eżempju, importanti li kollom kultura ta' religjon, ma fl-istessin ma il-kbir interessa ħafna religjoni differenti. Allura ma morrux qoddis kull nar taħat morru għal vaganzi pubbliċi u għek, għall-Easter u għek. Ġifiri inti nisrari? Kulħadd nista' naħseb li jgħixha, ma mhux hemm. Aħna kollha kulturalment ninsar biex nagħmlu d-dubju l-etika tagħna nissilniha ħafna minn hemm. Imma għadek prattikanti? Prattikanti part-time f'mod kulturali. Ġifieri ma kien konniex il-Ġappun ħankun xinto pereżempju. Ir-reliġjon ta' dik il-kultura anke tfal naħseb trabbihom fil-miliet. Ma temmen fil-parti metafizika wkoll tal-reliġjon tagħna. L-affarijiet li l-affarijiet li ma stejjer infintati minn nies, insomma, nemmen li l-reġjoni għandha importanza kbira, kull kultura għandha speċi ta' reliġjon u kif semmejna qabel John li għandek dik l-etika ta' bnedmin, ħafna nies għandu bżonn storja, li ma nistax nisraq, ma nistax noqtol għax ħammur l-infern. Għax jekk jemnu għax tannejk fal speċi, min jagħmilha xorta. Ir-reliġjoni hija importanti, u r-reliġjoni hija għal-social order. Nifhem li hemm dik l-importanza. Ma unikament dik taħseb li social order hija hemm aktar fejn. Anke spirituality, anke bħalissa ma nafux xiġi meta tmut. Naħseb qatt ma nkunu nafu x'ħajġi meta tmut. Reliġjon twieġeb dawk id-domandi qabel kienet twieġeb domandi banali, sajjetti x'inhuma. Sowa, kien sajjett għandek raġel bid-daqna meta jirrabja ħajkara l-ek sajjetta, għandek il-ġganti jġiltu sowa. Ma xorta jkoll, sakemm ma domandi li ma m'għandhomx tweġiba, ir-reliġjon ħajkollu pol. U r-reliġjon dejjem jinbidel skont qed ngħidu aħna fl-istorja tal-bnedmin. In-nies dejjem jemnu fl-aktar ħaġa li hija importanti għalihom. So ġiva qabel l-reliġjon kienu jaduraw ix-xemx u l-qamar. U mbagħad kellek il-fertilità, għandek l-annimali, għandek ċertu pereżempju Genghis Khan meta ħal Asja u l-Ewropa, dak kienu jemnu reliġjon kienet siġra fuq olja partikolari minn fejn trabba, x'kienet importanti għalihom. Ma huma ma ġielx il kulħadd jemmen dik l-istess ħaġa sewwa. Issa fejn ngħixu aħna il-maġġor parti ta' reliġjoni jemnu f'raġel abjad. So what's a white, it's a man, bnidem, għax aħna l-bnedmin għala kontroll ta' dinja. So issa xaktarx fej sejra forsi ftit ta' mijiet ta' sen oħra l-reliġjon tmur lejn l-informazzjoni. Forsi inqas minn hekk, diġà bdiet ixaqleb lem fejn nies x'jivvaluraw nies. Dik importanti. Imma pereżempju ma' tfal l-aħħar darba xi ftit xurilu konna l-belt jinaw il-kbir. U kien hemm fi South Street hemm knisja sabiħa, faċċa tal-pizza ħadd hemm knisja sabiħa. Anglikana. Anglikana li dixini, qatt batajt kasa f'Kantuniera, da faċċa tal-General Workers Union. U kena knisja Anglikana Skoċċiża. U kella kull nar ta' fil-nar ta' ħadd fl-10 nofs ikollhom servizz. Għalli niġu għetlu, mela morru. U l-ħatta wara morna jiena l-mara u tfal morna di servizz Anglikan hemmhekk. Ġifieri tħallna hemmhekk u kien il-mara ġbita ħafna għax kienet il-servizz żewġ nies għamluh. Ġifieri ma neħħi dik il-patriarkija ta' raġel bid-daqna jgħidlek x'tagħmel u x'għandek tagħmel, x'għandek tiekol, x'għandek tagħmel bil-parti tiegħek. Ġifieri żewġ nisa u kienet jitkellmu fuq affarijiet kien għadha kemm bdiet il-gwerra kien għadha kemm il-diskwit tal-Gaza. U tkellmu fuq hekk, affarijiet rilevanti. Meta kantaw him jgħidulek l-istorja tagħha minn kitibha li ma kliem bidlu kien hemm song minnhom il-kelma Power biddu of Love.
Għalux. Affarijiet kienet verament esperjenza ħelwa bħal speċi. Dik ma niżejqx it-tfal Tesponjom għal daw il-kulturi kulturi differenti. Imma li jemlu f'xi ħaġa dik naħseb importanti għax l-aktar jien nara l-ħares qatina u għanġen niġu neqsin. Naħseb hija wisq ta' bitfall li spiċċaw li għal naqas dak il-reġjon dik wens. U għalhekk xaħat minn jemmen naħseb krudili tneħħilu dak it-twemmi, għax vera. Dik vera nsibha diffiċli. U vera kont insibu antipatika, kien hemm żmien fej bdew jippopolarizzaw ruhom nies bħal Dawkins u Hitchens u Sam Harris daw il-famużi Four Horsemen. U isu fiċ-ċirku li kont nifrekwenta jien ta' nisa li artisti u rdwa tal-intellettwali u hekk biex bdew jimminaw ħafna reliġjon. Allura li kienet jiġri noħorġu niskru u jsibu xi ħadd li jmur il-Knisja u jqogħdu jirremettu fuqhom il-kummenti jew il-ħsibijiet li jkunu semaw bil-ħeċinzi għajtu jew jirrepetu. Kont nisiba xi ħaġa vera krudili stja. Għax biex jekk jiena għandi daw is-sisien li tuni ċertu komfort, għalfejn ħanoqgħod neħħihom l-bru. Ħallih, inti ma temmenx inti sekolari tajjeb. Jekk għandek mara li għamlet ħajjita taħdem, dbati biex trabbi tfal u l-raġel ġej fis-sakra u hekk u għandha u tqabbad ix-xema għal dawk. ħatwa tgħidha li ma temminx inti li taħseb li ma dik xi ħaġa li kulli ħaġa personali u ħallihom jekk ħaġa tagħmel kuntent jekk mhux qed tweġġa' ħadd ieħor bħal speċi hemm dik il. Imma hemm ħafna narċisiżmu fl-intellettwaliżmu hemm ħafna dan il-bżonn ta' protagoniżmu li jiena jiena fim xi ħaġa aktar minnek ħanoqgħod ngħidlek. U kont insibha vera hekk antipatika. Kulħadd jaħseb li l-opinjoni tiegħu hija sagrosant. Anke aħna nitkellmu issa bħal speċi bla ma rrid jiena qed nieħu nitfa' dik il-ħaġa li min qed jismana li nifhem u nixtieq nagħmel disclaimer li kull ħaġa li qed tugħad ngħid hija biss l-opinjoni tiegħi u tista' tkun żballa. Serraħ rasek isma' għalhekk inti qed fuq pjattaforma fejn l-udjenza impossibbli li jkollok dan ix-xorta ta' ego tagħmel 150 għalija li tagħmel 150 episodju minn daw il-podcast jew kemm għamilna s'issa. Biex il-kritika hija part and parcel kważi mill-esperjenza tiegħi nagħmel dan il-podcast. Allura u fil-fatt fil-bidu meta kont nagħmel dan il-podcast kont naħseb li jiena ħafna iktar intelligenti mill-fatt u konsegwenza illum jiena aktar intelligenti għax ovvjament aċċettajt kemm jiena ignorant. Ekku, u tibqa' ssir intelligenti kemm taħsibha hekk hemm Dunning-Kruger. Le ħadd fimni aħna għandna limitations kbar f'moħħna u laqas nistgħu nifhmu l-limitations li għandna. Nistgħu nagħmlu affarijiet kbar, imma in the general scheme of things anke aħna kif il-lingwa, il-matematika, kif nifhmu lingwa li biha nippruvaw nifhmu l-univers. Tara naqa għandha pereżempju aħna l-matematika qiegħda in multiples of 10. Sawa, 10, 20, 100. Aħna għax aħna nsertajna għandna 10 ġiswaba. Ġifieri, aħna inkejlu l-univers bil-light years. Sawa, light year x'inhi? Light year hija kemm il-sena ddum tivvjaġġa id-dawl tal-istilla tagħna. Sawa, u sena x'inhi? Sena hija kemm id-dinja tagħna one random rock fl-univers, kemm iddum biex iddur ma' one random star, dik hija year. Ġbien titprova tkejjel l-univers, tkejjel kemm ilha l-Big Bang. Tuża years, isek qed tgħid ħandum biex immur minn hawn New York, b'distanza kemm il-kelb tiegħi idum biex immur għal bawlu lura, qasbis għandi kelb. Biex tara kemm hija assurda il-ħaġa. Il-propożizzjoni, però hemm xi ħaġa għalhekk jiena pro-human, speċa din l-ambizzjoni illi nħarsu madwar id-dinja naturali tagħna u bil-finitudni u bil-patetiċiżmu kollu tagħna nippruvaw nistabilixxu xi xorta ta' metrika li tista' tgħidli kif kif nimsawra din id-dinja u kif din id-dinja nista' nimponi ruħi fuq il-kanċer pereżempju biex ħajti tkun aħjar. U fil-fatt għalhekk ukoll għandi dal-apprezzament għal-reliġjonijiet għax minkejja li ovvjament xjentifikament huma żbaljati, però il-paradigm li hemm fis-sisien ta' ngħidu l-Kristjaneżmu huwa ta' daw il-kittieba
li bdew ħarsu madwarhom u bdew jgħidu stjadi naħseb jekk naħseb fuq sew jirnexxieli ta' nispjega kif taħdem, issa għal-biċċa kbira tagħhom kienu żbaljati, però din il-fema li jiena bħala bniedem razzjonali nista' nikkomputa dak li hemm madwari u noħroġ b'teorija. Hija fil-fema tiegħi is-sisien ta' dak li mbagħad eventwalment sar il-proġett xjentifiku. U ħafna mir-reliġjonijiet, jekk reliġjonijiet li nafhom jiena, jisom għandhom fil-qalba tagħhom verità universali. Ħalli l-ubad in-nies dik il-verità jaġnuha kif iriduma. Imma hemm xi ħaġa li anke li x-xjenza ma tispjegax, hemm xi ħaġa ta' komunità li aħna bnedmin jagħmilna. Bnedmin. U għandek minn kollox, għandek il-reliġjonijiet kellhom pereżempju jispjegaw l-istaġuni. Dik hija ħaġa kbira fil-reliġjon, għandek il-reliġjoni pagani fejn għandek l-istaġuni u reliġjoni tagħna stess, il-Kristjaneżmu, għandek Ġesu li jitwielet immutu jerġa' jirxoxta. U mhux kombinazzjoni li Ġesu jirxoxta kif tibda il-rebbija. So dik hija parti mill-jmut fl-aktar u jmut fl-iqsar ġurnata. Dik hija parti mill-beliefs dik mur belief antik, sewwa twemmin antik li għandek u qabel ukoll interessanti il-kalendarji hekk suppost jitkejlu il-rebbija tibda u tispiċċja fl-aħħar tax-xitwa. Il-kalendarji tagħna wkoll tagħna suppost l-ewwel xahar huwa Marzu. Marzu suppost jibda Marzu. Anke tara is-sena tibda Marzu suppost. Jo ek kien. Imbidel li l-frar li Diċembru wara l-aħħar xahar. Imma meta qasmuha f'12 xahar, Marzu kien jibda mar-rebbija. Għandek Marzu l-ewwel xahar. April, Mejju, bad bindulhom ismijiet. Kont Marzu, April, Mejju, Ġunju, Lulju il-5 xahar semmu wara Julius Caesar, Awwissu wara Augustus. September ma bidlux ismu, għadu jismu 7 xahar September. Ottobru, November, December jistess. November jispiċċa jfisser id-9 xahar. U December wara 10 xahar. Banda dak Jannar u frar ħadd il-qid farar bħal ġranet għalhekk mhux m'għandux il-ġranet kol. Ma konx nafa l-evoluzzjoni. Tallim ċaħat. Ija. L-interessanti ħafna bħala species għamilna u għat rridu namlu u bħalissa l-ħagġa li jett namlu ċertu avvanzamenti moħħna aħna l-strength tagħna nejdu l-istejjer u nibnu l-odda. Aħna bl-odda, l-air conditioning, ma mxab sejn namlu evolution, għal-kem short time evolution bejn id-milmi, imma l-evolution. Għanna nitraxxendu l-evoluzzjoni fil-verità. Min għalina. Biex ekku, fil-sens, il-lajkla, per eżempju, biex waslet sa lajkla, miljoni ta' snin ta' evoluzzjoni minn wiza. Aħna ħaresna lej lajkla, għamilna ek dawk l-10,000 sena nħarsu, nantu kif ħanamlu għaddi? Għana m'għandix miljon sena ta' blo. Xorta nemmen ħajkunem evoluzzjoni differenti ta' sa' xperenzu ħana l-species tagħna suppost, il-primates mhux suppost ikunu, aħna maħniex species monogami saħna, aħna suppost l-aktar raġel prepotenti ikollu Genghis Khan, per eżempju, bħal Genghis Khan. Ikollu ħafna babies. Sewwa, the survival of the fittest. U raġel li ma jkollux. Of the fittest. Survival of the fittest. Fittest, Brad Pitt. Ġifri aħna issa ma nafx tibta anke minn ikollu ċertu debolezza fin-natura jmut. Sewwa, aħna għandna bil-kultura tagħna nibqgħu ġifri qed imorru mod evoluzzjonarju interessanti. Sewwa ġifri dik naħseb u aħna l-evolution tagħna mhux biss physically imma l-aktar hija fil-ħsieb anke dik li mara twildet ġisem ta' raġel tista' to-rectify, tista' tbiddel ġisimha biex issir biex ġisimha jaqbel ma' moħħha. Sewwa biex ikollok dan ġifanka l-gender tagħna u nistgħu nbidlu. Ġifieri xi ħaġa fejn qegħdin avvanzamenti li qed nagħmlu fil-parlament. Ġi interessanti tara fejn toħodna di. Jien naħseb li speċa u din hija xi ħaġa li il-Bibja u l-Kristjaneżmu jagħmel ħafna ċenna liha, speċa naħseb li aħna għandna dal-ideal ta' x'għandna nkunu sewwa. Il-parti, l-aqwa parti għandu il-parti tagħna li meta
tesprimi ruħa f'volumi kbar f'xi soċjetà, dik is-soċjetà timxi l-qudiem. Però meta mbagħad immor nirrikorru l-iktar parti bestjali tagħna, l-iktar parti li huma violenti, karnali, li rejba, is-soċjetà tmur lura u qisu għalija meta inkitbet il-Bibja u ħarġu b'daw il-personaġġi ta' Alla u x-xitan, dak speċa kienet simbolikament mod figurattiv kif jispjegaw in-natura tal-bniedem x'inhi li aħna fl-aħħar mill-aħħar aħna xadini, jew insomma primates. Però għandna aspirazzjonijiet li nkunu monogami, illi nieħdu ħsieb il-nies diżabbli, illi ninkludu lil kulħadd f'din id-dinja tal-umanità, però fl-istess ħin għandna daw il-proglifitajiet ta' razziżmu għandna li naqilbu għal-mara din ix-xewqa teżisti li jiena nfott il-ħatti teżisti. Però hija dik it-tensjoni bej il-bnedmin li naħseb ir-reliġjon għamlet tajjeb ħafna li tispjegalna kif għandha tiġi negozjata. Fil-fatt kulħadd naħseb ħafna nies jafu għadi l-ewwel sinjal ta' ċivilizzazzjoni kienu meta sabu Adam ta' xi ħadd li kien jgħix ma nafx kemm il-sen ilu u dil-għadma kellha mill-għadma sew jafu li dil-għadma kienet imkisret u reġgħet fieqet. Ġifieri da xi ħadd kisser saqajh. U ta' madwaru għenuh jgħix. Ġifieri mal-annimali ma nsibuhiex. Fin-natura jekk żiemel jikser saqajh ħajjeklu lill-jun. Sewwa. Jew lek il-jun jikser saqajh mhux ħajkun jista' jiekol. Imma l-species tagħna irnexxiela ġifieri din xi ħaġa riċenti. Però li għandna bħalissa li l-abilità tagħna li nibnu l-għodda ilha li għaddiet l-evoluzzjoni naturali tagħna. Aħna qed nibnu, aħna pereżempju jekk taqbad xi ħadd ta' li bnew ħaġarqin. Sewwa, u ġibu hawn tarbija, ħattrabbih hawn tarbija. Physically mhux ħajkun hemm xi differenza kbira bejnu u bejna. Ġifieri dak qed ngħidu 5000 BC, 7000 sen ilu. Ġifieri 7000 sena mhux biżżejjed biex il-bniedem għax il-bniedem tant idhom jgħix. Li l-evolution tkun bil-mod ħafna ngħidu mijiet ta' eluf ta' snin. Ġifieri aħna nivolvu mentally, ġifieri ħloqna l-għodda ta' destruction li moħħna ma jistax anke l-ikel, ħloqna ikel li niklu li għandna ma nistgħux nizlu sew. Niproċessaw sew, ġewwa. Ġifieri aħna ħloqna ċertu affarijiet li għandna ma wasalniex mentalment biex nużaw l-għodda li ħlaqna, ġifieri. U dik hija il-survival instinct għadha hemm aħna għandna. Ġisimna ma jafx li għanna l-air conditioning u l-ferroviji u hekk. Għalhekk pereżempju id-dlam idejjaqna għax ma nafux hekk u m'hemmx kokkudrill jew għalhekk hemm meta ħossuna qed nibżaw irridu nagħmlu taħtna. Għax l-instint huwa li tbattal ħalli tkun tista' tiġri aktar malajr. Għandna l-instinti dik lejra, l-instint sesswali ovvjament. Jekk tqaxxar kollox fl-aħħar mill-aħħar aħna rridu aħna magħmulin to survive. L-evoluzzjoni kull kreatur to survive ġifieri when push comes to shove tinsa kollox, għalhekk pereżempju tara pereżempju fil-patriarkija u feminizmu sewwa. Il-gwerra tal-Ukrajina, il-plajt tal-feminizmu ħadet naqdaqqa. Sewwa, għax għandek issa f'daqqa waħda in-nisa jistgħu morru ma' tfal, ir-refuġjati, l-irġiel ma jistawx, m'għandekx l-għażla. Ma tistax tgħid jiena l-mara ddiskutejniha u ddeċidina li jien ħanaħrab ma' tfal u ħadoqgħod il-mara tiġġieled. Anke jekk taqblu bejnietkom, il-pajjiż ma ħallekx, jiġifieri for granted li l-irġiel għandhom id-dover li jibqgħu jiġġieldu, tik tagħti daqqa ta' ħarta lil għandek dak ġifieri mhux qed ngħidlek tajjeb jew ħażin ġifieri, kemm għax ovvjament. Palissa l-istat Ukren ma jippermetti lek jekk inti raġel speċa l-aspettattiva tal-istat lejk minnek hija li jisma' inti blow aqbad center u ma nafx kif inhi issa, imma fix-xhur meta bdiet hekk kienet tkun ma nafx Di bħat Titanic hu. Għax il-ħaġa u hemm push kam xi xav, inti għajna subienet nirrabbi bħal speċi, ġifieri at the end of the day għandek rol ta' protector. So imma fl-istess ħin ma nafx il-bilanċ
il-bilanċ id-dinamika. Jien niftakar meta Angel l-ewwel ħaġa li qed hija ħaniżżewweġ għal il-mara. Sewa mhux qed imma di vera interessani. Promettenti kienet xi ħaġa banali. Kont mort għalija biex morna din naħseb l-ewwel darba fejn laqtitni. Kont dak iż-żmien kelli Ford Escort ta' il-Mark 1. Mela. Kelli waħda safra kienet tan-nannu Alla jħfirlu. Mort għalija. Taqbtela silencer jew. Toqb mal-art kienu, bis-sadit, mal-art. Konna namlu pipe, kenna pipe jina u sħabi, pipe bil-lembut u waħħal miegħu, għalli t-sadbul waqt l-suq. Kifera, ta' diskustanti. Ma prattika ħafna u. Prattika, għandek karozza safra u tħalli trail safra. U kon mort għalli Abdil Escort u mort u jina meta kont immura nisa meta kelli xi 20 kelli 20 sena meta l Angel kiena kelli 20 u kelli 24 u qed bħal speċi qed kon niftilhom il-bewa tal-karozza għax bħal tiġi u trikk huwa li Mara, bħazġi tiftel qalbi, bħax ek trabbewni jiena. Imma l-fazzaċi ma tix tamela event after you. Tamela għed titkellem, mid-conversation, tamela xaħġa, mux irriċa ħagġa, għamilta xie ħagġa li trabbejna għamila, memx obbligu xej, ġest kem sirek. U kienem minn jisu kien jiddeja, kien jiddin taħajin biba, għandu braġun. U kien minnem tfajlit li kienu jihdu pjaċir jisaħej. Ma tantx kont naranin għattaħajti ma tfajla li tuħu pjaċir li ftaħt li għaxġiet id-di, għad nispiċa tamella kollox. Ma kien, Ma inti bħala bnidem li joġbuk il-rituali, ma jfissirx li dik il-servitudni ħati prolifera ruħa fil-bqija ta' ħajja. Ma jindejjem xtaqt. Dak il-moment fejn inti taqdilila u bat bnadi oħra fejn taqdililek. Ekku, jindejjem xtaqt li l-partner tiegħi tkun u kwali f'kollox, bħal speċi namlu kollox, naħdmu fil-tnejn l-istessin, għattaw ma tfal, kważi kemm jista' jkun l-istess, u l-konverzazzjoni tagħna bejnietna mhux ħaniklu x'ħansajru, proġetti, u tfal u kollu. U ma niftakar meta kont ftaħt il-qalbieb, l-ewwel darba ftaħt il-qalbieba, u daħlet ma qalet xejn, u sakemm tudor din naħa l-oħra hi streċjat minn ġewwa, fetħit li tiegħi minn ġewwa. Fetħitha imbuttata għal barra, għax kienet kif imbuttata reġat istabtet l-ura fuċċa, imma jekk tant gustajt u għadna kważi 9 times out of 10 ekk għadna nitlu fil-karozza b'dan nitwa nitħol għal-bieba u titħol dik U dak il-moment jisu jissimbolizza l-ekwilibrju li għandkom fil-bqija ta' relazzjoni. L-ekwalità bejnietna li mhux għax imma mbagħad jekk pereżempju jekk smajna ħoss flaxija. Inti sejjer, bro. Ovvjament, ċertu affarijiet, li Inta jidix kem xxiet l-snin pensjoni l-mara tiegħi. U qabel iktar, qabel konna noqogħdu ġo appartament vera żgħir, kienet toħroġ u fil-blokka kena problemi ta' cockroach, anke konna ġibu għaw l-exterminator, insomma. Jenna f'darba fil-ġimgħa kienet toħroġ tagħmel pipi per eżempju u twerżaq waħda u taqtak minn ġewwa, ġifieri kont ġieli nistembaħ naħbad ma' ħajt per eżempju, għax tant kont nispara minn fuq is-sodda. U inti tiftakar kien kelli flet vera żgħir. U mis-sodda sal-ħajt kull ma kien hemm noħspiet. Allura kont nistgħu pum mal-ħajt, naħbad, indur, insiba, u mbagħad insiba hemmhekk bil-wifqa kellna dil-isa sendu ek tħares għaw cockroach. Issa Angel muxek Angel meta tara cockroach taqbess fuqu. U taf kif iġibu isek xtrajtu mant l-keja dan il-cockroach. Taf kif imma laqqas taħseba darbtej u ġil anke bil-filfla, u mux bħatam l-ħafja, imma għandix waħda mill-old dates li ħad kizmin kienet tallem il-ħanda, kienet tallem il-junior ICM, nkun dan l-università. U ħandrik fejn għallem, u ħaddit niddi l-iskola tal-ħanda. Għettilu għajt sabiħ, għettilu għajt il-klassi, l-iskola kienet maluqa. Kem toqba fil-grada, ħallitni bil-zarbun, bil-takkuna, daħlet fija, tħalt waraja, għat l-watchman ikun riqet. Breaking and entering l-ewwel darba l-ħiġa. Kif ma per eżempju kemm xi ħaġa li xi task tal-familja li s-soltu jkun ix-xogħol tar-raġel, per eżempju l-grouting tax-shower telaq.
jiena ħajkolli niggoogle aħna kif iż-zik ħanamlu da. Jekk għandek il-ħin tagħmlu int ma speċi. Nagħmlu daħsib ta' xogħol m'għandniex mbagħad ċertu affarijiet pereżempju l-karozza il-mekkanik tiddejjaq wara il-mekkaniki ma speċi żgħod ċirġiel u hekk imbagħad noħodha jiena u hekk. Affarijiet kemm jista' jkun naqsmu kollox hemm bejnietna. U hekk imma dejjem bejnietna għandek l-exchange ta' mħabba u idejat. Dejjem noħorġu bl-idea kollha idea ndumu qomu fit-3 filgħodu naħsbu xi ħaġa ngħid ħanamlu nistrateġizzaw bejn. Frekwentament għamlu għaddi ta' 3 filgħodu ġa semmejta darbtejn. Hija mhux frekwentament imma meta nistempħu ġili hemm iva Nistempħu flimkien. Jekk xi ħadd għandu xi ħaġa f'moħħu idea niddiskutuha nibnuha u naraw. Ma tantx torqodu inti. Ma tantx għandi bżonn, jiena dak il-5 sigħat kollu bżonnhom, imma meta norqod imbagħad jista' jmur allarm barra bħal speċi ma nqumx deep ma noħlomx hekk deep sleep. Ma toħlom xejn? Rari, jekk norqod iżejjed norqod. Jekk pereżempju norqod pereżempju b'nofs il-lejl fil-4:30 wide awake bħal speċi fil-4:30 hekk ma tantx hemm ma nafx konsegwenzi ħambati, imma ma nħossniex binaqas bħal speċi. Jekk tant ikun eċitat li tal-ġurnata. Nasib hemm fil-fatt hemm naqra xjenza u fuq għadi. La darbat li tal-ero sanajlek dijin, li hemm effetti long term, meta bnidem ma jorqoċ ħafna, Matt Walker kien jismu dak, xil-Madonna kien jismu, dal-ħar kien popolarizza ruħu għax insomma għamel kiteb ħafna kodba fuq l-irqat, kiteb 2 u 3. Ma nafx. Insomma, li għanda fid-day to day għanda impatt fuq ħajtek. Xej, zero. Anke saħat kafe, per eżempju, ma nħux kafe s-soltu, għandi enerġija. Irġa minn kollum kien. Ija, festa nkun U minn fulitek u koll kont. Ma niftakarx, ma nafx, bħala. Għall-iskola kont tisibba diffiċli tqum? Le. Le, kien tiġi jommok tajlek. Jina bat denu, issa bit-tfall fis-7, imma naturalment, naturalti dumna għabiex nqum u norqot tard. Flaxija s-solt, nipreferi. Id-dinja. Anke d-fat biex taħdem flaxija, ħat maħġem pillek, jekk fittix Facebook m'hemm xejn. Dik insewa wkoll biex tikkonċentra hekk bil-preferenzi u m'għandekx skont is-sistema ġonnu. Jiena ħafna bil-kitba tiegħi nagħmilha ma' Abigail u ma' Carlos, ovvjament dik tissir matul il-ġurnata għada fil-għodu pereżempju għandi ġurnata magħhom u nżommu d-disciplina fuq xulxin. Apparti li jiena bnidem disciplinat ħafna ġifiri anka meta nagħmlu l-appuntamenti ta' bejnietna rridu jintefaw il-mobiles, wiċċhom l-istrell. Għax ma xina bnedem distracted u impulsiv ħafna. Allura irrid noħloq l-ambjent ta' madwari ma jistax ikun li jkun hemm daw l-interferenzi għall-attenzjoni tiegħi, l-attenzjoni tiegħi ma rajt tibda tmur kullum kien. Sejma nies oħrajn ma tantx jinnexxi nikteb ħafna ma' grupp. Anke meta kollha R&D, meta kollok il-plays għall-aħħar bil-research and development, kollok tuħu fondi għall-R&D di ħaġa pjuttost ġdida, u ma tajba, bat miflok toqgħod titkisser moħħok inti, bat gorċ nies għamiltu ġematej flimkien u żviluppajtu idea. U imma bat kolli sewa minn biex immur fl-uffiċċju u nagħmel dak li naqgħad kollox Sanilu l-ewwel darba li għamilt l-R&D u ħloqna musical fuq il-boċċi fuq il-logħba ħantellaw għas-sajf li ġej mat-Teatru Malta. Bil-Malti hu? Ija bil-Malti, Malta għandek l-arts funding għal-plays bil-Malti. Allura nieħu gost nikteb bil-Malti, kollok opportunità. Bil-Malti għandek xi ħaġa li tanti għal-lingwa li jitkellmu ftit nies. U għaddi il-Maltini xi Malta għandhom di xi ħaġa in common li sfortunatament it-tonqos. Sewwa kull ġenerazzjoni naħseb il-lingwa tuħuna għadaqqa. Sewwa għandek inqas nies jitkellmuha. Issa għandek nies li qabel kienet nies jitkellmu l-Malti, issa għandek nies li jitkellmu l-Malti ukoll. Sewwa jitkellmu lingwi oħrajn. Imma lingwa anke Malta anke jekk semmejt kappella partikolari u ħanut partikolari, ħafna nies jafu min jaħdem hemm sewwa. Lingwi oħra ma tistamilha. Imma jekk semmejt pereżempju dak il-ħanut li bih il-pizza ta' ħalluqa pereżempju whatever, jew dak il-monument ta' ħalluqa pereżempju nies jafuh għandek cultural package marbut miegħu. Dik toġobni ħafna fuq Malta. Anke l-festi u hekk il-kultura vera għandna kultura rikka. F'dak il-mod personali. U li tkun Malti, tgħix Malta,
naħseb ek verament hija xi ħaġa ma nafx kemm hemm pajjiżi fid-dinja li jkumparaw. Li jkumparaw fuq l-metrika tuża biex tagħmel tipo għandek support group. So li tkun Malta tgħix Malta anke per eżempju meta l-eżempju meta spiċċaj fl-ambaxxata Ċiniża. Da l-uffiċjal qalli ħanċemplu l-pulizija. Ħadd irruħ. Qed mhux ħajduni ħajċemplu l-pulizija jekk inkellmu da ħajfmek. ħajfimni jekk ma jkunx xi tziju jew xi kuġin ta' tziju. Da ħajfimni u hija żball jgħid isma' ħuna paċenzja bihom, you know, kif semmi li dik kienet on the table li ċempel pulizija qed ħalmenu, qed ħankellem Malti. All right, ħanirranġaw. Tifhimni? Għalhekk dik anke niftakar meta twilet l-ewwel tifel kelli bżonn għal mamudija jew xi ħaġa kellna bżonn l-ċertifikat ta' twelid jew napplikaw lezzjoni ma nafx l-iskola. Kellna u applikajt online għal ċertifikat ta' twelid. U kellek bżonn 6 kopji. U se kollok jew excerpt jew il-full. U l-excerpt kien 3 euros il-wieħed u l-full kien xi 9 euros il-wieħed. U intet ma kienx naf li ma ħadd kelli bżonn, u qed mhux naqbad nitqammel minn issa għadu kemm twielet, qed mela għamil li 6 full. U kelli 54 euros 9 times 6 ħallast tajthom id-dettalji għaddiet. U sija wara ċempilli xi waħda minn dal-uffiċċju tal-gvern għalt li għal-baby memx għal-fej torgna l-full, la għandux police record ju għek, għalt li ħtaħli l-flus. ħan kanċella għalek l-ordni, u rġamela. Mux ħatkun pajizi uħor, fej xaħat ħajuqot iċempellek. Affarijiet, daw l-eżempji zaħar. Li. Da sens ta' komunità u li. Toġom li nispera tibqaw. Bla dubja tonqos. Tonqosna, manka anke. Nkunu inġenwi jekk naħsbu li manke bil-barranin li qed jidħlu, ħafna minnhom qishom noħduhom fil. Qed nippruva naħseb li hemm attentat minn ċertu nies li jitħadnu. Minn barranin li jridu. ħafna jew nippreferi naħseb li jsibu bibien miftuħa, jekk kollok xi. Diffiċli ħalek, mela hemm programm vera interessanti li huwa l-I Belong. Ma xintix familjari miegħu da. Da bażikament huwa inti biex tagħmel biex ikollok biex tapplika minn għalija għar-residenza. Xi waħda minn daw il-gradi insomma ta' ċittadinanza li fl-aħħar wasal għall-ċittadinanza. Li inti tagħmel dal-I Belong fejn inti tgħaddi minn dan il-programm fejn ikollok dil-akklimazzjoni kulturali, dil-akklimazzjoni ta' il-lokalitajiet fejn qegħdin u ta' żurna minn dawn il-lokalitajiet kif ukoll il-lingwa. Però hemm limitazzjoni kbira ta' għallima u risorsi li huma allokati għal daw. Issa jiena nħobb nitkellem ħafna ma' taxi drivers ma' nies li speċa u jappartienu għal kulturi oħrajn li ġew. U jgħidu ħafna minnhom jgħidu vera nixtieq. Imma hemm ħafna barriers of entry. Ġieli kien hemm min saqsini isma' ma tafx forsi xi ħadd li jagħti private lessons inħallas, jagħti private lessons tal-Malti. U jiena f'dik nar opportunità vera kbira. Jiġifieri kieku jiena l-gvern li nagħmel huwa li isma' inti biex tiġi taħdem Malta tiġi mela nilqgħu imma trid titgħallem Malti bażiku. Illa dik opportunità mela daħħalt 100,000 ruħ fil-pajjiż li issa jitgħallmu l-Malti, mela dik ħadd iżgura li l-Malti ħajbqa' jgħix ġenerazzjoni wara ġenerazzjoni, anzi ħajprolifera daw ħajmorru għandna l-Indja, ħajmorru lura Nepal u ħajkunu jafu l-Malti. U daw ikunu jridu jikkonsumaw ukoll kultura Malti. Kultura mela. Ħajkollok local television films u hekk ħajkollok akkurjenzi. Dik hija u naħseb Min naf jiena barranin li huma ovvjament barranin bħal speċi hemm li daħlu fil-kultura jew għax iż-żewġ xi ħadd Malti kellhom tfal. Li naf jien kulħadd aċċettat bħal speċi, kulħadd jekk għandek xi ħadd mill-Afrika li tgħallem il-Malti mu jaqbiżlek taħt il-vara waqt il-festa. Ħadd ma ħajgħidlu neħi dak it-t-shirt u dak il-qadis. Kulħadd ħajfraħ biss. Sa fejn naf jiena. U anke u di toġobni nara il-multiculturalism nara jiena nemmen li l-kulturi għadhom iridu biex il-species tagħna tavvanza hemm bżonn ikun hemm kultura waħda b'elementi ta' kollox. Sewwa
għax li għandi taqleb il-lingwa biex tkellem, ara meta kulħadd jaf l-istess lingwa, x'vantaġġ għandek fil-ftehim u hekk. Però mbagħad qed toqtol l-idiosinkrazziju. Fis-sens jiena naħseb li b'mod prattiku inti għandek raġun u meta tħares lej kif evolvit l-umanità inti għandek raġun għax inti kull darba li kien hemm imperu pereżempju dak jiġifieri l-irda ta' ħafna kulturi u ċivilizzazzjonijiet wasal l-Imperu Ruman għalhom les ma mhux kollha titkellmu dak li titkellmu sfortunatament u speċa jaqbad u jitfaħħom u jagħmilhom omogeni. Speċa dik hija l-valur natura tal-bnedmin. Il-valur ta' di li qed tgħid inta hija nostalġija temporanja. Għax in-nostalġija tagħna li trabbejna nitkellmu hekk, nagħmlu hekk, meta mmutu aħna ta' warajna ħajkonna nostalġija differenti. Spanja, il-kultura tagħhom jitkellmu Spanjol, imma għandek il-reġjuni tal-Bask, sewwa fej jitkellmu lingwa m'għandix taqsam. Dik hija lingwa oriġinali li kienu jitkellmu fil-peninsula qabel ma r-Rumani daħlu l-Latin u Spanjol ħarġet minn hemm. Imma nostalġija hija lejn l-Ispanjol mhux lejn lingwa li kienu jitkellmu hemmhekk aktar minn 1000 sen ilu. Sejt ma kien spjegaħi li fuq il-podcast li spiex ta' id-dwejja għalih kienet illi meta inti qed teqret daw il-lingwi u daw il-kulturi timbet mill-fatt li u jħares lej il-ġabra tal-lingwi tad-dinja b'mod li jisek tħares lej bukket fjuri. U għandek Daisy u Tulip u Rose. Jekk kollha mbagħad insiru Rose biex dawk il-varjazzjonijiet jisu għalih kienet tiġi diminuita b'xi mod l-umanità u naħseb illi timmiti ta' bona kien dak timmiti ta' bona li għali. Jista' jkun ukoll il-kultura Maltija aħna diġà hija taħlita ta' ħafna affarijiet. Ovvjament dik kull ma jekk taħlita ta' ħafna affarijiet. U sfortunatament hija lingwa Maltija li qed tmut. Bħalma ngħidu li Italjan ukoll hija lingwa li qatt tmut Italjan għax għandek jitkellmu għall-Italja biss. Ġifieri ngħidu forsi 700 sena, 1000 sena oħra. Il-lingwi li jitkellmuhom postijiet wieħed biss ikun hemm xi katastrofija globali. Jekk ikun hemm xi global katastrofi u Malta terġa' tinqata' bħala gżira li aħna ma jkollniex komunikazzjoni mal-kumplament tad-dinja la internet la xejn, mbagħad iva, il-lingwa Maltija terġa' tieħu spunta. Imma sakemm ħana nimxu lejn il-globalizzazzjoni, sfortunatament din hija side effect li lajja tajba laqas hija ħażina, imma affarijiet li interessanti semmejna wkoll l-instint ta' bniedem xi ħaġa li importanti. Kont rajt x'imkien li l-bniedem huwa 3 hot meals, 3 ikliet il-bot mill-anarkija. Ġifri jekk inti pereżempju imur id-dawl, pereżempju, konna power cut Malta, imma tkun il-power cut tkun tqallija wkoll, kun xi ħaġa xi terremot x'imkien u indumu. Naħseb xi ħaġa li n-nies sakemm imorru jipprotestaw, mhux jipprotestaw, jisirqu joqtlu hekk, anke fis-civilization hija ħafna inqas milli tistennija. Issa jiena dik rajt ktieb. Li għajt storja naqa' differenti, nsejt kien jismu l-ktieb, u vera nixtieq li niftakar, imma li għajdlek li fil-fatt huma grupp żgħar ta' nies illi jsiru psikopatiċi u soċjopatiċi. Jiġifieri dak insar studju meta sar il-bombardament ta' Londra min-naħa tan-Nazisti biex il-Gvern Ingliż kienet jipprepara biex niġu fi stat anarkiku. Però li ġara kien li il-biċċa l-kbira tal-komunità u għabad nil-bart naħseb dwara, il-biċċa kbira tal-komunità tal-bnedmin, daw kif jikkooperaw ma' xulxin. Kien hemm dawn in-nies li qed tgħid inti li huma psikopatiċi mhumiex kollaborattivi, illi dawk il-mumenti ta' traġedja u diffikultà innislu minnhom psikopatija u makjavellianizmu, però għall-biċċa l-kbira il-komunitajiet bdew jinaqdu fl-imkien, jgħinu lil xurxin, jadottaw l-orfni, jgħinuk terġa' tibni d-dar tiegħek. Però insejt issa x'kien jismu l-ktieb vera nixtieq. Ma tridx wisq għandek raġun, kieku bħala species ma wasalniex fejn issa. Kieku għandna dik il-programmar f'moħħna. Ma tridx wisq li aħna wkoll bħala species nimmirħlaw. Aħna nħobbu il-sigurtà ta' grupp
Ġifieri ma trixwis, anke kif naqsmu x-xogħol, il-division of labor u hekk. Ġifieri hemm ma trixwis. Ma tkun naħseb kif tajt inġenwu meta tkun qiegħed dik is-sitwazzjoni, naħseb trid iżżomm f'moħħok illi isma' jista' jkun hawn ċertu elementi fil-komunità li qed jippruvaw jimmanipulaw u jieħdu jisirqu eċetera, eċetera, u jkollok ċertu livell ta' sigurtà. Però dik hija xi ħaġa naħseb l-ikbar asset li għandu l-bniedem u jam nisla mill-affarijiet li bdejt tajt inti tal-istorja, l-istorja ħalqet din il-feedback loop u bej li jena noħloq l-istorja u li kollha ninvestu fl-istorja. Allura l-effort tagħna li nikkollaboraw fejn qabel konna nużaw pereżempju biex nkunu 6 u naqbdu il-jum fant. Issa nistgħu dik il-kapaċità ta' kollaborazzjoni li annimali oħra m'għandhomx nużawha biex noħolqu nazzjon li mbagħad itejjeb il-qagħda tal-umanità in ġenerali. Ekku. U dik nemmenja fil-kor in-net good, tjubija. Inti temmen, interessanti, insaqsija ħafna fil-podcast, jiġri inti temmen li l-bniedem huwa net positive. Net, ġifiri, meta jek taqbad il-good u tneħħi il-bad, jibqalek il-good, sewa. Ija, nemmen, għax kħuwa konix wasalna saw, u positive u negative huma affarijiet klim li huma suġġettivi ħafna. So, aħna nejdu. Biex miegħek ma ħantik il-pjattaforma. Pozittivi li huwa pozittivi għalina, forse mhux pozittivi għal species oħrajn, u affarijiet tara minn world view. Eżatt, mill-lat antropoċentriku hija. Anke aħna qed naraw il-global warming bħala xi ħaġa negattiva aħna, imma jista' jkun pożittiv. Għax aħna naraw li aħna xogħol aħna d-dinja neqirduha li hija negattiva, qed neqirdu il-polar bears, it-titilla sea level. Ġifieri dik għalina hija negattiva, ma negattiva għax qed neqirdu l-habitat tagħna stess. U l-habitat ta' annimali oħrajn. Importanix minnom, għax dak aħna humans, so ġifieri l-annimali l-oħrajn aħna l-jun u x-xark importana minnom għax sirna għaddejnijom fil-food chain. Allura għanna l-arroganza li l-jun u x-xark nejdu imsik id-dawk n-proteġijom. Imma fuq il-viruses u l-cancers li għotluna, mux id-nejt li dawk proteġijom, dawk tolom ridom, għarjek għada bidada l-kanser tant insiru boss fuq u li xej. Tkun trit mużew tal-kanser li toqtarom ġo bil-mikroskop, daw teċ kem erdunis fid-dinju. Tifimni, għax aħna l-species ek naħsbu, sewa, imma lissa x-xarku li l-jun u l-polar bear niproteġuħ. Ma domx ċertu sbuħija. Ma domx tret talina, sa nistaw napprezzawhom. Sewa, ma jekk tkun f'paħar imdawar bil-sharks, kollok opinjoni differenti. Ġifri għanna dak il-point of view. Konna nitkellmu fuq il-pozitività u negatività, għaxin għatlek. Jisaqsejtek, isma, meta tħares lej il-bniedem u taħdem is-somma, tagħmel il-minus, inti bli toħroġ huwa li aħna għal-biċċa kbira pożittivi. Il-global warming ukoll, forsi aħna jekk hemm pjan naturali li aħna ma forsi bih. Forsi aħna l-irwol tagħna ta' bnedmin huma dak huwa l-irwol tagħna li aħna id-dinja aħna aħna nħloqna biex nizviluppaw din l-intelligenza, nizviluppaw l-odda, inħafru naqa fossil fuel minn hemm, inħafru naqa ħadet minn hemm, inħawdu naqa l-affarijiet, insaħnu l-pjaneta u neqirdu li nfusna ħalli mbagħad il-pjaneta jivolvi bħala pjaneta. So jiġifieri forsi l-irwol tagħna bħal nemel ġo ant farm ħawdu l-art, forsi aħna nħafru minn hemm, nibnu aeroport, noħorġu dan il-gas nitfgħu fl-arja, il-pjaneta jisħon. Il-pjaneta ma importax, il-pjaneta xort għala bibu l-pjaneta sewa. ċivi jista' jkun ġifieri hekk skaż estrem ta' pozittivi negativi. Imma aħna l-bnedmin aħseb ovvjament li aħna l-programmar tagħna huwa li nieħdu ħsieb li nfusna bħala species. Issa ħaġa li tbeżżani dwar il-bnedmin hija l-kapaċità for distraction. Għax aħna għandna self-centered. So aħna self-centered. Bħala bniedem, anke għamilna żmien naħsbu li aħna fiċ-ċentru tal-univers. So għatem aktar affarijiet li aħna qegħdin niżgarraw għax naħsbu hekk. Ma nafux, ma mill-lazbis ma nafux li nafu żgur li aħna maħniex iċ-ċentru tal-univers, li mhux l-univers idur magħna. Imma xemm affarijiet li għandna naħsbu li mhux pereżempju aħna naħsbu inkejlu kemm ilu il-Big Bang skont l-speed tad-dawl. Sewwa, l-speed tad-dawl. Imma aħna nassumu li l-veloċità tad-dawl tax-xemx huwa universali. Li kull stilla li hemm barra twaddar mid-dawl bl-istess veloċità. Li forsi mhux vera.
Ara, konna nerġa' mmorru mhux back to the drawing board, so l-affarijiet li nifhmu. Ġifieri għandek dawn l-affarijiet, ġifieri nista' tgħid xi xagħta ta' naf forsi jkun hemm xi astrophysicist jgħid le dik provajnija, ġifieri ġifieri ma tkun hemm xi ċempel il-Miċo Kaku waħda ra xedija. għandi xi kien hemm xi xaħta le dik dawwa timnuħx dak opinjoni biss. Dawlu huwa constant fl-univers kollu. Jiena nimmaġna li Iva u jekk le tipo żgur hemm L-speed xi ħadd li tad-dawl. huwa ħafna iktar jaf xi Hawkins li diġà qalilna. Ma żgur ħajkollok xi jien meta kont irriċerkajt. No, the speed of light is not constant. It varies depending on the medium through which it passes. Ekku, imma meta kont riċerkajta jiena kien hemm xjentisti li ħarġu teorija li id-dawl mhux forsi għax aħna d-dawl tagħna mill-istess sors li nużaw aħna. Ġifieri kemm xjentist li ħarġu bit-teorija li dwal minn sors. Skont minn fej ħirġa għandu l-intensità tiegħu u għalla l-veloċità. Ġifieri dik l-istenna naħsbu li qiegħda 15 sena ilu ħabba d-dawl. Imma forsi l-istenna qiegħda aktar il-bot imma d-dawl tagħha jiġi aktar slow, pereżempju. Ma nafx, il-punt huwa li aħna self-centered, sewa. Issa meta xi ħadd ikun wasal ikun f'periklu kbir, aħna in-natural tagħna huwa naħsbu li jekk ħajti ħadd intemm, mela ħadd intemm id-dinja qisu. Sewwa, naraw dik, meta in-nies li mietu fil-September 11th kellhom kull dritt jaħsbu li d-dinja spiċċataw. Sewwa, waslet. Ġifieri aħna u meta jidħol nies li jaslu għal suċidju. Jekk kollhom hemm min ikollu pereżempju storja ta' ftit kemm sena ilu. Pilota ta' aeroplan bdot. Kellu tfajla tal-qitwa għaddej problemi u dan minflok għamel suċidju il-kwiet kien ix-xogħol kien co-pilot. Il-pilot sakru barra u l-aeroplan niżlu head first ċuxmara, l-aeroplan miegħu ġifieri. Ġifieri għandna dik il-capacity for destruction. Ġifieri inti tgħid ħammurtin mela mhux ħammur waħdi. Dik beżza l-influmanità li għandna l-means li xi ħadd li jrid imur li jgħid mela. Jiena naħseb li għandna il-means illi nikkomputaw il-krudeltà tal-eżistenza, ġifieri għax inti il-fatt li titwilet biex tmut huwa fih innifsu hija storja traġika, tipo żgur mhux kummedja di. Mhux hekk? Sewwa. U naħseb il-fatt li inti tkun konxu minnha hija xi ħaġa li l-psika tiegħek dejjem qiegħed hemmhekk fis-substrate ta' moħħok, però hemm minnu kapaċi jinnegozja. Anka billi permezz distrazzjonijiet billi jikteb, billi jagħmel dan il-podcast, billi joqgħod jilgħab il-futbol, billi jara l-porno, billi jilgħab il-PlayStation, però mbagħad ikun hemm min illi id-distrazzjonijiet ma jibbastawx. L-ambizzjonijiet tiegħu partikolarment meta jkunu x'jaqsmu mal-kopolazzjoni ma' sess oppost mhumiex qed jiġu milħuqa. U l-konsegwenza ta' dik hija li stjat fajtni f'din id-dinja fejn naf li ser immut, fejn kollox huwa fl-aħħar mill-aħħar efemerali, qed iġġalni nbagħad li inqas nista' nsibt fajla u jkollok dan il-fenomenu Amerikan li huwa prevalenti ħafna tal-incels, eżatt, li mbagħad jiddeċiedu illi mela ħanimponi l-jiena ġiet imposta fuq l-eżistenza, ħan imponi li l-nifsi fuq l-eżistenza ta' ħaddieħor. U l-konsegwenza tkun xi ħaġa li hija barbarika ħafna. Dik beżżani dwar is-sajki tagħna bħala minn min li għandna dik il-kapaċità is-self-centered tagħna nistgħu għandna kapaċità min irid jista' jekk Putin jiddisperuh biżejjed jista' jieħu nofs id-dinja miegħu pa' speċi. Dik mhux pa' speċi. Taħseb tirriżolvi ruħha la darba insibu tarf il-mortalità? L-optimizmu tiegħi jgħidlek iva, kollox ħajkun tajjeb. Imma l-istorja tgħidlek li qabel l-affarijiet isiru aħjar, jridu jsiru ħafna qar. Affarijiet biex jissolvu ikollhom bżonn wake up call. U l-wake up call tkun ġifieri l-affarijiet jridu jsiru qar. Waves, u forsi moħti jgħidak it-tip li għandek positive, negative, positive. Imma l-istorja, l-avvanzi dejjem ġew wara traġedji kbar, so ġifieri dik hija nies jidu talima. Ġifieri, imma forsi issa wkoll l-immortalità li kif kemm hija problema l-immortalità. Min jara bħal hemm diġà xjentisti li l-immortalità jgħidu
jgħidu għalfejn nies imutu, mhux għax hekk, għax għadha ma rnexxinix insobruhom. Dik meta xjentist, meta bniedem jgħid ma nafx, mhux għax hekk. Dik diġà hija step kbira. Sewwa, xem fuq in-naħa l-oħra tal-baħar, mhux hemm dragun, ma nafx. Mela għadha nies ħammur nara xem. Meta penġu l-mappa tal-Amerika u minflok jivvintaw xem fiha għamluha vojta, kien hemm nies mill-Ewropa Visibilju jmorru jaraw biex jimlew il-mappa. Sewwa, biex jimlew il-xmajjar u hekk. Ġifieri, meta tgħid ma nafx dik qed tattira ħafna nies. Ġifieri kif ngħix il-mewt hija waħda mill-steps li jmir. Għalfejn mutu. Mhux għax ir-rieda ta' dak jew għax ma nafx. Dik hija ma nafux imma hemm mod, ġifieri mhux hemm diġà annimal minn tal-inqas annimal wieħed li ma jmutx. Sewwa, hemm tip ta' jellyfish ma nafx jekk. Kamel li xiddudu kien, xiddudu marittimu. Hemm jellyfish li hija immortali, jellyfish li dik kif tikber ċertu maturità terġa' tirriversja u terġa' tiċkien, terġa' tikber. So għadi, mhux immortali kompletament għax il-fkieren delicacy għal-fiken. Imma di jekk taqbad ġo aquarium u ta' jaxtiek u ma nafx jieklu il-bram u teżisti. Immortal jellyfish, di tista' żomma f'akwarium, diġà teżisti fin-natura di bħal speċi. Imma meta tiġri di jekk tasal bnedmin dik naħseb tkun mbagħad għax f'daqqa waħda ħaġa li tagħmilna flimkien li m'hemm differenza bejn biljonarju u xaħat li m'għandu xejn, dan fl-aħħar mill-aħħar ħajmutu ħajindifnu m'għandhom xejn. Meta jekk di tkun available li xaħat ma jmut, ħajkun hemm differenza kbira. Di tkun available biss għal minu sinjur ħafna. Ġif daqqa ħajkun hemm distinzjoni kbira bejn il-fqir u s-sinjur. U dik naħseb toħloq di tkun għall-ewwel ħanejdu hekk. Anke mobile phones għall-ewwel kienu mhux għal kulħadd għall-businessmen u hekk. Di żgur għall-ewwel tkun għal 1%. Għall-ewwel tkun għal 1%, però mbagħad taħseb li tibqa' l 1% jew il-kapitaliżmu jiddetta illi ejja naraw kif ħaniproduċuha on a mass scale. Ħalli ovvjament niġġeneraw il-profitti. Min jaf, ma jekk ikun hemm nitkellmu filosofikament, ma jistax ikollok l-immortalità u n-nies ikollhom it-tfal fl-istess ħin għax imbagħad ħa nispiċċaw. Ġifieri tkun hemm ċertu marġina, jkun hemm ċertu mont ta' kastrazzjoni jew hekk xi ħaġa li inti hemm. U mbagħad ara naħseb dik tkun dik imbagħad tinqered l-ispecies tagħna. Għax aħna l-kreattività tagħna naħseb tiġi mill-fatt li nmutu. Sewwa, għax inti jekk anke tara jien għandi 44 sewwa, nipprova nżomm ruħni kemm jista' jkun rilevanti. Pereżempju l-gost tiegħi fil-mużika, sewwa. Imma xort għandi il-mużika tan-90s blamment nafa. Il-lum ġurnata rrid nagħmel effort biex inżomm xem. Immaġina għandi 244. Xorta ħankun nimmaġina nostalġija l-mużika tan-90s, sewwa. U l-istess fit-teknoloġija. Naħseb l-avvanzament tal-bniedem jieħu daqqa mbagħad jekk inti anke il-beliefs. Inti tajt imma kważi li hija il-finitudni li tagħti ċertu żbuħija. Ara kieku n-nies. Għal-proċess kreattiv. Ara kieku l-immortalità. Le, mhux ara kieku l-immortalità inħolqot fin-1950s. Sewwa, fin-nies tan-1950s l-murġat għadhom ħajjin. Sewwa, mhux għadhom ħajjin għadhom żgħar. Sewwa, kieku m'hemmx avanzi fl-LGBT li l-gays jiżżewġu, għax għandna b'dik l-attitudni tal-50s. Sewwa, ma l-attitudnijiet jinbidlu. Skont iż-żmien kieku l-immortality kienet available 200 sen ilu kieku forsi għandna bl-iskjavitu. Għalfej tajtek, fis-sens, x'kien ikun l-impetus li nżommu l-iskjavi jekk immortali? Għax ma naħseb l-attitudni tagħna tibqa' ma tinbidlix. Inti taħseb li l-bniedem ma jkunx hemm biżejjed bidla fl-imħuħ tal-psike tan-nies ta' dak il-mument, inti taħseb li tieħu ġenerazzjonijiet dik il-ħaġa. Ekku, isek inti l-opinjonijiet tifformawhom isu fl-ewwel 20-30 sena ta' high-tech. So ma tantx jinbidlu żejjed, jinbidlu naqalem wara imma mhux dejjem ta' jien nipprova kemm jista' jkun nżomm ruħi anke jien ma niddejjax ngħid li. Imma ġew ukoll mill-fatt li mill-plastiċità tal-moħħ li inti meta tkun iktar ma tkun żgħir, iktar il-moħħ ikun plastiku. Issa jekk jiena qed ngħix sa 240 sena.
ovvjament dak kollu ipotezi li qed ngħidu bejnietna. Il-plastiċità li kien se jkollu ta' 30 sena, ħatibqa' tkun sa 30 sena jew issa x'qed ngħix 240 ħatkun ta' 70, 80, design. U pereżempju jiena bħalissa għandi opinjonijiet ta' bniedem żmien tiegħi, jiena pereżempju il-żwieġ bejn nista l-istess sess, ovvjament, mhux qas il-kwestjoni kux favur jew lejja, ħaġa ovvja forsi. Imma forsi hemm kieku jien 30 sena oħra jkolli xi jew meta ikolli il-neputija tiegħi jitfal tat-tifla tat-tifel, tkun trid tiżżewweġ AI. Sewwa, forsi ma nafx kemm. Sewwa tkun tiżżewweġ xi ħadd AI, forsi ma nifhimix, sewwa, ma forsi kun qed nisbalja ma nifhimix. Nagħmel eżempju sewwa. Hair rajtu jew. Hair sabiħ. Kiex film da. Hair kif rajt il-xismu Hair għal min ma raħx huwa Joaquin Phoenix li jħobb l-operating system tiegħu. Tkun fuq il-mobile u il-plastic and chicken bones tiegħi il-karattru ħatta minn hemm bħala anke Maxine Aquilina li għamlet il-vuċi tagħha ġelet qedtilha biex tara Hair. Dak Leħembellusi. U inti taf li hija AI imma xorta ostra kif u daqskemm mhux hemm ex machina. Ma Hair preferejtu ostja. Iva. Nasib Hair preferejtu għax kien iktar ambizzjuż għax li qatt ma tara. Għatmatana, u tħoss dak li jħossu. Hair sabi, u ista antik il-film ukoll, klassiku. U film żgħir. Jiena għaxbun ħafna film żgħir. Kasta xi 4-5. Kien hemm Christopher Pratt fi għadik, le? Meta kien għadu auction. Christopher Pratt meta kien għadu auction. Niftakar Joaquin Phoenix, niftakar dik li f'American Hustler kienet vera sexy, u mbagħad f'dan il-film kienet pjuttost mediokri fis-sens estetiku Amy Adams. Insejt. Ma Chris Pratt li ta' Jurassic Park. Chris Pratt hija. Chris Pratt kien oħxon. Mela fil-Parks and Recreation. Kien goofy, kien Chris Pratt. Issa mazza spiexa Chris Pratt. Mela ma f'Parks and Recreation meta beda kien Andy Dwyer, kien hello, kien botxu hekk, anke wieħed mill-laqwa film. Goofy lafi bilek. One of my favorite comedies, the 5-Year Engagement. Sabi, Arahma l-mara, it's a good couples film, the 5-Year Engagement. Chris Pratt għandu supporting role fija. Imma tal-ossi fuq dar raġel, dil-koppja, xisema, il-mara, Marelli, Ingriża, Emily Blunt. Emily Blunt u dalli kitab il-film, Jason Segel, ta' How I Met Your Mother. U ikunu ħaj żewġu ma l-engagement tagħhom dejjem jipposponu it-teach. Imma fl-engagement tagħhom il-best friend tiegħu da Chris Pratt imur moħt il-mara. U jtaqqala, u jkollhom jiżewġu malajr. Waqt il-film tara daw l-engagement tagħhom dejjem posponuh. Waqt il-familja ta' daw Filip żewġ tfal Filip it-tlieta dejjem qed javvanza. Taġen, mela, fakarni xismu l-film? 5-Year Engagement. 5-Year Engagement. Nirrakkomanda, jena n-sipriħiru nara. Ma film sabi taraħ mal-partner. Mela, isma, Ġulien qed jagħmel sinjal li inti kellek xi rehearsal, però dik rehearsal ġiet posposta jew kanċellata jew saret dalodu. Alright, mela, ħanaddu issa l-patruni jistaqsu miġġuba lilkom ħbib tagħna tal-Browns, partikolarment mill-programm tagħhom tal-Gut Health li jiena nagħmel. Ġili, taf x'inhu tal-Gut Health? Għandek għamment jew, ta' bazzikament inti għandek dan il-microbiome ġewwa l-gatt tiegħek, il-gatt huwa qed moħħ, u da jsirlek test, jgħidu lek naqa' poop, u jgħidulek inti il-flora tal-gatt x'inhi. Mbagħad speċa jirrakkomandaw lek jgħidu isma' jekk tikoll inqas minn hekk u iżjed minn hekk, ħajkollu iktar ekwilibrium, konsegwenza. Speċa jkollok kwalità ta' ħajja aħjar, insomma, when it comes to metabolism, mood, energy, li dik inti ma dik il-problema, jiena kultant ikolli. So, il-Gut Health tal-Browns iġibu din il-parti lilkom ukoll. Nirringrazzjakom tal-li qed issegwu din it-taħdida miegħi flimkien ma' Malcolm qabel ma nkomplu numru ta' azzjendi li nagħmlu dan kollu possibbli mingħajr l-għajnuna tagħhom xejn minn dan ma jista' jiġi fis-seħħ tibqa' idea ħolma fantasija, ma grazzi għall-għajnuna ta' dawn l-uħud aħna dan il-podcast nkun nistgħu nibqgħu inwaslulkom. U dawn huma il-Browns bil-Gut Health, il-Business Labs, grazzi lil Kutriko, Apex Media, Garmin, grazzi l Calypso kif ukoll il-Leakabs, get the app patreon.com/John Mallija, naraku fuq l-oħra it-taħdida tiegħi
flimkien ma' Malcolm Gallia. Mela, mill-ħabib tagħna Matthew Montebello, Matthew huwa dak is-sinjur ismar bil-misluta. Dik x'inhi fuq il-misluta, dik għajna. Is-sinjur temmek u qed jistaqsi, has comedy become the only truth? Domanda tajba di. U tinsema naqa hekk, imma profonda comedy. Ifimni, bil-comedy tista' tgħid affarijiet b'daħqa li bis-serjetà tispiċċa joqtluk. So I mean bil-comedy, u għandek realtà laqwa comedians huma nies li huma jgħidu affarijiet li hija vera. Ma naħsibx li hija l-unika realtà, imma l-comedy hija għodda importanti ħafna biex twassal ċertu bidliet. Naslu anke Malta stess, situazzjoni fej il-komiċi, stand-up comedians u aktar serji mill-politikanti. Aktar joħdu għabis tara nies bħal millu semmejt il-Conan O'Brien u għek u apparti li isemmu Riċentament l-Italja kellek il-fenomenu ta' Beppe Grillo. Anke ma' Konsekwetu Beppe Grillo? Le. Beppe Grillo kien ġenju komiku late 80s, anka late into the 90s, imma kien jgħid ħafna minn daw il-home truths, eventualment keċċew minn fuq ir-raj, u kien jibbukja il-teatri, u għallur kien jieħu teatru, u jgħamil satej, Taljan tifhem? Mela. Fitxu, għax da kien jgħamil stand-up routines imma u animat ħafna Taljan. X'ismu? Beppe Grillo. U da kien beda jitturja l-Italja ġodaw il-teatri u l-stand-up ma jibqax fuq il-palk, ġifiri jinżel ħdej in-nies, ikellimhom, irrossum. Mbagħad minn hemmhekk fetaħ partit li kien jismu il-Partit 5 Stelle, Movimento 5 Stelle. Li eventualment daw beda kulħadd jitnejjek bih. U komplew jitnejku bih, u mbagħad eventualment tella ma nafx kemm insiġi fil-Parlament u eventualment sar l-ikbar partit tal-Italja. Però mbagħad ukoll kien l-istorja hija traġika xi korrompiru, mhux hu jkorrompiru il-partit jkorrompiru. L-Italja kellek ukoll Dario Fo li kien jiktab place fuq il dak iż-żmien meta kellok xejdulu meta l-lira tiġi ma tiswa xejn. L-inflazzjoni kbira fej kellu play no pago xaġek fej prodott biex tixtri ħalib għandek 3 baguettes sewa meta kollox it-titla. Bil-komedi għandek ukoll biex ngħidu xejn Zelensky tal-Ukrajina bil-komedi ġielet. Il-komedi isek huwa mod kif twassal messaġġ għand in-nies. Mod li mux threatening. So, u bil-komedi qed tgħid verità. Hemm modi oħrajn, ovvjament, biex u Malta naħseb sirna l-hemmhekk ukoll l-aqwa meta semmejt il-kaxxaturi wkoll, il-kaxxaturi dak il-mod qed tispjega għan-nies ċerta daħ imma l-verità hemmi. So, u Malta għandna bżonn bħala kultura tagħna is-serjetà noħduha bis-serjetà. Sawa, il-comedy meta xaħat ċajta anke t-iddaħħa xaħġa naqa suspicious, sawa. Imma għat nara avvanz fil-pajis ta' sfortunatament ħafna stand-up comedians Malta għaw aktar n-nis mux Maltin, bazati Malta, mux Maltin, imma mixin bħala mux stand-up comedy bis f'kull imma f'mod globali. Bil-komedi għat t-xerre ċertu veritajiet. U anke nara bil-memes u koll, online bħalissa jitkellmu bil-memes. U għandek ħafna memes li għaċtu, għaw joltuk fil-laħam il-ħaj. Dak hija forma ta' kidba li hija moderna u mhux dejjem nifhem kif jaslu għalih għax tant iddistillata u potenti. U brief il-ġurnata tant għandna entertainment li aħna l-attention span nanoseconds. Ġifieri anke meta għal-video online, kif trajtu dal-video taraħ qabel ma bdejt taraħ ta' dillallu 5 minuti, mhux ħanaraħ 5 minuti. Ma jekk tara lejt 40 seconds, all right, investi 40 seconds mill-ġurnata tiegħi waqt li nixrob dat-te għax tant huwa prezzjuż il-ħin tiegħi. U ġifieri anke mim fi-stampa waħda tfajt hemm xi ħaġa li dik hija impressjonanti, u mbagħad xi ħaġa li mbagħad tirreferija naħseb diġà bdew
jistudjawhom il-memes f'korsijiet. Eħla inti kellek Dawkins li kellu ħafna mit-teżi tal-ħajja professjonali tiegħu kienet il-memes. Fil-fatt minn għalija Dawkins le ħareġ bil-kunċett tal-memes. Bidirli, nsejt fl-imktieb. Issa Malta għadna naqa, jina ma konċ nimmaġna li fit-2024 kemm għandna llum. Meta trabbejt jiena bil-partiti, per eżempju, bdejna nimxu naqlem fil-fatt l-aħħar elezzjonijiet ħadd pjaċir li tant kien hemm voti għall-indipendenti u aħna fejn qogħdin ħażebbuċ għandna is-sindku indipendenti. Kaxkar l-alla fil-verità. Mela, is-sindku ġifieri hemm jiena mara votajna lilu mbagħad l-ommu, ma kunx naf li hemm tal-mara tiegħu. Lilbeth. Tal-ostra, ma anke dik li għandna raħal Malta li vera kburi minn miż-żebbuġin li ħadna indipendenti daw qalu għala bibna. U hija xi ħaġa nixtieq naslu post Malta fejn nies jistħu jgħidu li jien nazzjonalist jew jien laburista xi se tgħid jiena nivvota dal-partit jagħmel x'jagħmel. Mela int ignorantu bħal speċi x'inti qed titratta il-partit bħala tim tal-futbol. Tilef imma jiena lejali, tilef jekk qed titbejja lik bħal speċi jekk ma ħaqqux il-vot tiegħek. Ġifieri nixtieq nara mod fejn nies jistħu jgħidu li huma laburisti u nazzjonalisti li jien partiġanina dak nara min jaqbilli bħal speċi lealtà fil-partiti isek qed tgħid hija formi ta' korruzzjoni. Il-korruzzjoni ma nemmenx li tibda neċessarjament minn fuq l-ħuta tintem ir-rasa f'dal naħseb il-korruzzjoni teżisti aħna għax minn isfel we enable it. Għandna daqsxejn sfortunatament dik il-kultura ta' għalhekk għandi speeding ticket ħanċempel it-siju li huwa pulizija nara xirranġali. So għandna dik il-naqa kultura. Allura bħal speċi tibda minn hemm, allura il-politikanti kważi ma tihomx torta x'daw biex ikunu electable irid ikunu tip ta' nies li lesti jagħmlu dawn il-favuri, dawn il-pjaċiri. Kieku aħna bħal xi kulturi oħrajn bħal Norveġja u l-Iceland ma nittolerawx dan it-tip ta' nies, mela mhux ħajkunu ħajtilgħu nies differenti. Kien naħseb culture shift li għandna bżonn naħsbu naqa' bejnietna. Imma neħu gost li naraw l-independence jitilgħu. U mhux ħasebux biss, ġifieri kellek l-independenti li telgħu il-Mellieħa, il-Birkirkara, x'inhuha? Il-Gżira, ovvjament. Kena ħafna indipendenti li talaw, ġviri kena il-numru rekord ta' indipendenti li talaw fil-kunsilli. Arnold Cassola ġab numru rekord ta' voti għal kandidat indipendenti f'103 snin ta' elezzjonijiet. Ġviri jisu l-emmek qed inxaqilbu. Dikturi l-Maltin naħseb bħala poplu qegħdin bdejna naħħu ruħna minn dan il-pot. Għax il-politika hija xi importanti u mhux ora nibota dejjem hekk. Kien naħseb li nkun nistgħu naħsbu u l-ġenerazzjonijiet minn waħda l-oħra qegħdin naqgħu dik it-tieni naqa' tama. Fil-fatt id-dejta turi u li l-iktar nies li mhumiex partiġani huma nies li huma żgħażagħ. U żgħażagħ li jkollhom ċertu livell ta' edukazzjoni terġa' iktar u iktar once li jkunu gradwaw bil-università, il-prevalenza ta' partiġaniżmu terġa' tonqos. U naħseb li hija ġifieri minn ġenerazzjoni l-oħra l-emmek sejri. It makes sense. Ma xorta ħajħorġu nies ovvjament indipendenti li jkunu tubi wkoll ta' ġifieri, ma l-inqas bdejna pass lej direzzjoni hemm. Li ninfatmu mill-partiġaniżmu li jiena ħantik l-appoġġ tiegħi anka jekk tobżoq li f'wiċċi. Mela, ġifieri naħseb mexin the right direction. Biex nagħlaq dil-biċċa xogħol ta' The Comedy is the Only Truth, teżisti quote ta' Wilfred Owen, ta' Oscar Wilde, illi jgħid if you want to tell the people the truth, make sure you make them laugh, otherwise they will kill you. Li kienet bażikament dak li għattinti meta ftaħt. Ekku. L-importanti, anke dak li, anke meta ċaħat jitkellem tajjeb li orator ċaħat li għandu li jgħid xi ħaġa l-comedy it endears you bħal speċi. Anka r-rekellu l-ġesteru. Mux hekk kellek li se tgħidlu l-verità. Il-comedy jarma xaħġa kolli hija unika l-species tagħna. L-annimali sabajna fihom ma jdaqgħux xulxin mhux bil-mod elaborat tagħna. Żgur mhux bil-kliem.
U l-komedi li għandha bħala kittib hemm tinbidel ħafna minn kultura l-oħra u minn żmien għal ieħor in-nies jitqu affarijiet differenti bejn ġenerazzjoni oħra, bejn kultura oħra, ġifieri hija xi ħaġa li tkun verament titoqgħod fuq il-pols ta' hija hemm tiddependi mill-moda. Ukoll in-nies jitqu fuq hekk illum, anke pereżempju millux kien Friends pereżempju min jgħid li m'għadux taddaħ fuq Netflix għax il-sentimenti nbidlu. Ċertu affarijiet ikunu u anke ċertu show bħal Friends ikun beda ċertu affarijiet ta' trends, pereżempju sarkazmu dak it-tip. Dak ma tinfluenza aktar prodotti. U dawk forsi jagħmlu ħaħjar imbagħad. Allura meta taraħ 20 sena wara, tgħid da bħalek, ma tkunx taf dak huwa l-OG. Il-komedi tinbidel. Bħal kull arti oħra jiena meta nisma' Sugar Hill Gang pereżempju tal-1970 Meta inti tikkunsidra li dik ġraġġo vacuum, ma kienx hemm, ma kienx hemm rap popolari u qablu kellek insomma, Curtis Blow, per eżempju, and these are the breaks, speċa u għal-iktar, illum il-ġurnata u għal-iktar forma ta' rap patetiku, pero meta tikkonsidra li da ma kienx jeżisti u daw ħarġu din l-idea li inti tista' taqbad il-kliem, tiddimhom, titfaħħom f'ritmu fuq breakbeat, taqbad biċċa minn diska tad-disco, taqbad dawk il-4 bars, tillupjom, biex tal-konsiderazzjoni kollha li għamlu. Daw kienu nies li kienu groundbreaking. Però tismagħhom issa tajt mhumiex qasuma divertenti speċi. Dek hemm rap l-saċ li għanas fl-ħar darba li ħloqt ftit rap, nasib kienx 4 snin ilu kien hemm għamlu Laughing Awards u kont ġejt perswas minn Chris u David u jiftħu u naqra il-fat li speċa u mawrew daqsek ix-xewqa forsi label ftit anke mal-ego li dejjem kien qiegħed għaddej bit-traġġiet li jħossu dejjem inqażżażuh, naħseb għadni relevanti tajjeb. U għamilta u ħadd gost nagħmilha, però ma nistax ir-rap mhuwiex ħaġa li tista' tagħmel f'Malta l meli qatt ma fimt kif tista' tagħmlu b'mod sostenibbli. Ma mbagħad konna għamilna di pereżempju li kienet song li kienet fuq l-album tiegħi u tal-Lapes u tal-Nobling Show mal-Bon u Drinu. U mbagħad konna għamilna il-music video mal-Laven Malta, per eżempju. Every now and then niflirti ftit, kellna Festa Santuwa u repjajt erba tracks, però illum il-ġurnata, again, jek tħares per eżempju il-live performance tal-Lapes illum il-ġurnata, ġifiri il-mastery li għandu l-lum fu il-Brett Control, kif jirrispondi il-muskulatura tal-ġogi mal-sinu, biex meta nosservaħ ngħid Madonna, biex jiena tlaqt, u speċa l-level ħallejtu għawek. U bat inti bdejt minn dal-level ta' għawek bħala pedament u issa ħattu ximkien li huwa impressjonanti. Samuel Ulxija kienet tibqa National Treasure dik Naħseb li kien moment naħseb fl-istorja kulturali tal-pajjiż fil-verità. Kien pik, mhux kien waħda minnhom. Kulturali mhux fis-sens ta' arti ta' ngħid, li kien hemm moment fl-istorja tagħna aħna bħala żgħażagħ ta' dik l-epoka fejn konna qed ngħixu ċertu realtà li ħafna minnha kienet drama li kienet qed tiżvolġi ruha fit-toroq, fil-bandli, fuq il-bankini, fil-pjazzett li ħadd ma kienet jgħidha dik l-istorja, ħadd ma kienet jgħidha sew. Jew iżda kienet sigriet li jafu kulħadd u ħadd ma qed jgħidu. U Luċija u Samuel, dik xi ħaġa li pereżempju qatt ma kontx qed nippjana li niktibha, u dak iż-żmien kont nikteb bl-Ingliż anzi, u poġġejt bil-qiegħda stembaħ fit-tita ta' filgħodu hekk kif tagħmel inti. U ġest ġini dik il-linja. Anke l-music video, dak xogħol Abigail ukoll? Dak mela, dak il-storyboarding kien għal-biċċa kbira kont ntaqgħu ġew ċina Tommy, għax ċina Tommy kien dan isu n-nukleu ta' enerġija artistika li kien iltaqgħu ħafna nies. Kellek upbringing vera salvu mal li għamissirek. Eklettiku ħafna, il-upbringing tiegħek kien eklettiku, apparti li jiena trabbejt ma' ħafna nies minn kulturi differenti. Għax ommi kienet m'għandekx fejn toqgħod,
tiffostrija bil-karti, bla karti ta' dotta u s-sanaraw, mandek ħajbatu klura l-Afrika u hija mhux nbidlu l-ekun jomok issir daw ersaqlu naqat u temmint. Taf kif, ġifieri jiena gbirt mingħajr tikber the downside jien inti tikber mingħajr apprezzament ta' private property pereżempju, u mbagħad toħroġ fid-dinja. Speċjalment xalla bil il-karozza kollha daqqiet u li ħallejta. Jien għamilt xi sentejn minn ħajtni kelli Hyundai Accent. Dan kont tal-Habibi li kelli riga fuq il-windscreen. Ir-raġuni għar-riga kienet illi kont ninsa l-karozza iċ-ċafetta ġewwa. Però kont tallimt illi inti kull ma tittamel forsi ħer ma repetix. Imma kien hemm mod fil-verità hemm mod vera faċli li tiftaħ il-karozzi. Issa imma jiena kon naf nagħmilha u kon naf li perswas jekk jaf ġol malija ħafna nies oħrajn. Imma li kieku sarqu il-karozzi kon niġi darba minnhom xi Christmas Eve. Darba minnhom Christmas Eve. Qed insuq ħdej il-Papillon u toħroġ karozza minn sajsit u tifqal il-bieba. Bil-qata li ħadd ħrix mill-karozza nidaj, insomma, ħafna storbju, u joħroġ dar raġel. U jgħid li sorry, kif għalli sorry ma l-ewwel kalmajt. U bat nara li warajh kien hemm din it-tifla li kien dak naqvanna kbir u kienet ġo wheelchair it-tifla tiegħu. U qed naħares li l-karozza, it's Christmas Eve. Għatlu mur, bro, għatlu mur, għalli ġibu l-inxus, għatlu bro, għatlu mur, ħallija. Milt fucking sentej nidħol minnaħa l-oħra. Muxek? Xala, bibi. Sewa, imma mux kullħat kellu dik il-relazzjoni, għaw minnu vera għandu affinità kbira l-oġġetti. Muxek. Tipo kienet source ta' tensjoni għalija u l-mara li jena għanna laptop ġdid, bro, kont ingaraw minna ħall-oħra jekta. Illum madnix, imma dik it-trobbija t-nissel fik ħafna farid zbieħ. Immaġna, muxek ħafna. Ġviri li inti tista' tħol xat li Ti mux ħaġa negattiva tal-li ma tantx tagħmel bil-oġġetti, ma tantx ħaġa. Mhijiex interament li l-oġġetti ma jtuni status dik hija xi ħaġa li vera toġobni. Ġifieri jiena meta nara xi pastit imurjon fuq xi 500 euro fuq xi handbag biex ikollu għal ma doffi ma nafx ikollu nara vera saker, ġifieri meta jagħmluhom dawn l-affarijiet il-ħbib tiegħi jkollhom xi jien għandi ħbib ħamalli wkoll biex ikollhom alla xi malja minn asnaf xi Versace mix-shorts għal maddun sa spalla. Not nibatilhom u taqax għannejk, turix minn fejnin, tu daw l-affarijiet. Dawk vera narom tannejk, imma li kollok laptop, bro, għadek tixtriħ, għandu ċertu utilità. Għandu funzjoni. Għandu funzjoni, għandek id-diski tal-album edin fuq u għedgaraħ minnaħa l-oħra. Fuq is-sufan ta' ma mbagħad ġili jaħbat mal-kuxuni għamal art. U nibqa' dej bil-ħajja, jien ma ġara xejn, qed niċċekkja kux orrajt. Dik kelli bżonn intejba, dik ir-relazzjoni mal-odott. Aħna naqek ukoll palsi ma mhux anke parġbi jekk jiena u l-mara l-karozza insib girfa fuqha marġa mhux niġu nitmejlu. Kollox hekk anke għadha taħdem il-ħaġa. All right, ma mbatux bihom dawn l-affarijiet. Il-mana tiegħi ma tbatix bl-affarijiet tad-ditta, anzi vera tieħu gostaj li tiġi fuq hekk. Ovvijament mara tiegħi nara l-isbaħ mara fid-dinja u nara ġejb xi libsek u alla xin sexy ta' kien xtrajta. Tipo il-preġu huwa li sabita 5 euro per eżempju qed tifhem ġo xi thrift shop. U anke tuħu gostek parti mid-divertiment tagħha li mmorru xi awards night li tara kulħadd li bes l-bis u tkun xtrata mingħand il-bażar tal-kantoniera u tkun faqa ma'. Dik ħaġa, dik problema li s-sibtien, kif li dejjem għatma, mux problema, valur ta' flus ma tantx għandin, ġifin non fuq bejn 5 euro, 500 euro, stra ma tantx hemm anke sissa ħalib asnaf ara kemm il-ħalib xtrajt, ma għandix idea kux 1 euro jew 120 jew 90, ma għandix idea. Valur ma għandix għax hemm qatt qisu ma ħoss li kelli tanħu gost nagħmel. Ma ġieli kont fqir inti? Ġiġej f'pożizzjoni fejn man tħossok imċaħħad? Le, meta kont ta' 15 bdejn naħdem waiter bħal speċi ġo Seabreeze Hotel Birza Buġa, u batta
ma matma l-ewwel qed kont immur ġiżda D'Amato dik li dak iż-żmien skola sekondarja tal-gvern u qed ġiet insir DJ dak iż-żmien kont DJ u ma l bdejt insir l-ħadd DJ Island Sound u l-ħadd għamluni għax kont għażisthom għamilt sentej minn 16 sa 18 sentej l-Island Sound ma ta' minn xi 10 snin rej. Ma dejjem ma kull ħaġa li għamilt, kważi kull xogħol li kelli wara li kont waiter, kont nħu biex namlu, kien kważi anke l-kidba, ġifieri l-valur ta' flus m'għandix dak meta nara xi ħaġa tiswa flus ma ngħidx kemm il-sija xogħol kien dik. U dik naħseb jiena għata defett. Għax ġieli ma tantx hemm. Imma l-darba qatt ma spiċċajt fi kriżi. Fis-sens ta' darba tgħix ħajtek kif tixtieqa. Jiena naħseb tajb ikollok riserva tagħmel mezzi li jkollok xi riserva ta' flus, partikolarment iktar ma tikber biex aħna 40 sena. Mela, li bil-fors, aħna ngħixu kemm jista' jkun way below our means. So kemm jista' jkun. U aħna fix-xogħol tagħna fit-teatru ħadd ma jtikx loans. So diffiċli tieħu loans. Allura jekk xi ħaġa faddal talija. U aħna anke meta tuħu funding mill-gvern, per eżempju, nieħdu funding, imma l-funding jiġilek xi 6 xhur 7 wara. Ġifinti n-nies mhux tgħidlu stenni 8 xhur tasal ħalsek. Ġifieri aħna jekk għandna proġett li ħajswinna 30-40 elf, mela dawk iridu jkunu fil-bank. So ħallu mbagħad inta ħallasthom u mbagħad jitlu l-fondi u mbagħad you-reimburse bil-riċevuti hekk. Ġifieri aħna likwidità hija importanti. Ġifieri hija xi ħaġa li hemm titlesti għalija wkoll. U mhux fere, minn tibda fit-teatru, jekk tagħmel proġett ta' 20,000 euro, mhux kulħadd għandu 20,000 fil-bank. Mhux hekk. Sakemm tibda tbagħti. U meta bdejt ma kienx hekk l-sitwazzjoni. Meta bdejt jiena kienu jtuk meta bdejt ma konniex nidu funding laqas. Konna il-ħalsu għal-jom bejnien tal-affarijiet pa' spiex jem. Bħal meta konna namlu l-mużika, ġviri aħna per esempio semmejt il-Luċija u Samuel. Dak għamilnieh ġo garax jena u jenu Philip Zammit l-ewel album, ġo computer li l-kollu jikrexja. Pero kont tasal, kont imbotta u tasal. L-unika ħaġa li għattin faqna fuq dak l-album kien 300 euro biex nalqu triq biex nkun nistaw nifilmjaw il-bandli. Il-bqija kullħat, ġviri, jekkux il-kameraman, jekkux aħna, jekkux oħti, jekkux minn ġi għamel il-make-up. Kulħadd biex dak iż-żmien kienet dan is-sens ta' fuck it nagħmluha bro. Naħxu sajf biex nagħmlu music video. Imma mhux verta, fis-sens il-baż li kont tieħu. Xi ħaġa li għadha teżisti għadha fuq il-YouTube tista' tara, tista' tmur hemm tara daw il-videos illum hemm dik istat ta' permanenza bil-internet. Għattajep u l-ħazin. Għattajep u l-ħazin. Għattajep, għax anke fit-teatru naraw għaddi, meta tuħu play barra, għakin dumu ħafna meta nettu play barra. Għaxik tal-lajt play barra. Tal-lajt barra Malta u għajta ċajt jissu taħbiet taħt il-tapit. Mek tal-lajt play Londra jew l-Edinburgh u lajt balla 1 u 2 star reviews dawk edin hemm għal dejjem u titla sentej wara xatti Google ja kien mħanata xatti ieħor. Ġifieri tkun dik hija xi ħaġa il-permanenza. Mela Dylan qabela jistaqsi tbeżak li AI kif qed tevolvi b'mod maġġel u kif qed influenza l-industrija tal-films ħanzi ta' denda zaħira u tal-kidba. X'domandi għanna, paż vera proset, guys. U napprezza l-paċenzja tagħhom tal-patrun. U għanna napprezzaw il-fatt li tipomenti vera bnidem interessanti, ħafna. Il-mod kif taħseb u anka l-analoġiji li toħroġ minnhom u anka l-ipotezi fantazjużi li tagħmel biex tispjega l-punt tiegħek u evidenza ta' intelligenza ġara. L-AI hija ġdida. L-AI kull mhux kuljum, imma regolarment qed tissorpredini. L-AI diġà tagħmel affarijiet issa li f'tissejlu kont moħħi mistrieħlu qatt ma ħajġru. Tgħid ora l-calculator taħdem tagħmel 1000 times 47 or whatever. Imma l-square root ta' xi ħaġa, imma mhux ħassaqsija pereżempju kif darba għamilt għandi t-tifel ta' 11 sena ħassart lu s-sejf tal-Minecraft kif ħanejdlu u jtik steps kif tgħidlu u kif tagħmel making amends bit-chapters ta' bil-kapitli. Tgħidlu ewwel tgħidlu pereżempju sib most fejn m'għandekx ma tkunx busy.
do make time turih li verament, sorry, tispjegalu kif għamilta, x'żball għamilt, x'kont qed taħseb u xi steps qed tagħmel biex ma terġax isir. Jispjegalek dil-Minecraft x'żikki kif to make amends tgħidlu mela ħan ixxilek in-game rewards u ħanejnek terġa' tibnija biex toħloq aktar bonding. Ġifieri da sakemm subajja ħarġ bouncejat mill-enter kienet lesta di ġifieri sewwa. Jew taqbad l-AI tgħidlu ChatGPT tgħidlu ejdli kif spjegali kif taħdem toilet paper. U maġnajna għandi 5 snin. Mbagħad tgħidlu daqqas biex taqra tgħidlu di għamilli li poeżija ispiranti u ħajtikos poeżija kif di toilet paper tissir litteralment tissir żibel biex inti tibqa' nadif u ħadd ma japprezzad u kollox bir-rima sewwa. Ġifieri dik ġrat dik is-sajf l-għadda jiena sirt konxju li sar possibbli. Ġifieri anke issa Drummy Plays jista' jiktibha AI. Diġà jiena fil-kitba ninduqja anke minn email nista' nieħof. Jiena sissa xi ħaġa miktuba minn AI ninduna li miktuba minn AI. Bħala artist jinduna li huwa dan huwa ritratt jew għalissa anke kont għamilt xi tajt xi courses fuq il-kitba u fl-aħħar xaqbat li report tal-aħħar tas-sena u l-report xaqbat l-assignment id-dara. AI. Ġifiri markajta fuq il-prompts li taħtu biex il-prompts kellhom ikunu ta' ċertu valur biex taħdni daw pa' speċi. Ma tindor kif jista' jkun email, fil-body tal-email għandek 3 żbalji fil-spelling u report ta' 17 paġna għaz żbaljiet. U anke tinduna il-ġenerika, imma right plays li kitbu minn nies li ma jistawx ikunu għar kieku kitibu ma' AI. Kemm il-darba. Plays ġeneriċi għall-aħħar. So għarajt kemm il-darba. Ġifiri diġà għadditna minn hemm. Issa mbagħad milu xi ħadd urini għasilu xejn 3 xhur is-Suno, suno.com. Suno tmur fuq Suno inti tgħidlu biex jiktib diska. U da tgħidlu suġġett, tema u jiktib diska. U dak doqqa. U din nużajna u sħabi biex nitmejlu, jekk xi ħadd tagħmel xi praspura 5 snin ilu fejn naf kellu xi praspura, tikteb li diska dwar kelli ħabib tiegħi Ġewda Pasquali kien waqma fuq il-palk tal-Manuel għamilna xi pantomima, baqa' nieżel. Ilu biżejjed nistgħu nitnejku bih, anzi bdejna nitnejku bih kif ħareġ mill-isptar. Imma skin, nsellimlu mill-law. Fussunu kitbu diska fuq xi ħadd li waqfu l-palk u R&B he learned to fly but got no wings, fell to the floor and broke his pride. Fera, daf, sekonda, ġifiri, dik ma mmaġinajċ tista' tiġi. Ġifiri. Aħna mill-li tal-prinġolata, tiftakara u ġejl. Ġifiri waħda fuq il-prinġolata, ma nafx Suno kien. Ġifiri, dik xi ħaġina sar naf bija isu naħseb l-istess ġurnata li waħalt fil-ambasċata ċiniża. Xi ħaġa hekk around about the same time. Għax imbagħad ħarġu diska fuq Malcolm u bit-tema orjentali ovvjament. Għax batuili WhatsApp imbagħad diska tiegħi Malcolm and the Chinese. Imma ġibma minn jafx sen oħra, sentej 10 sen oħra x'ħajkun possibbli. Għal-fatt li inti speċa u naqbel miegħek li ħafna mill-kitba hija craft, hija sena. U meta tajt sena ġifieri hija xi ħaġa teknika u AI żgur ħajkun dejjem iktar tekniku, eventwalment ħajsir iktar tekniku minni u minnek u ħajkun jaf il-plot beats eżatt trid jitfaħħom, l-ark kif eżatt trid jiżviluppa, l-im tip ta' karati jirreżonaw mal-im tip ta' udjenza speċta. U inti AI ħajektiblek storja li ħajkollok issa biex imorru lura għad-domanda ta' Dylan għax issa il-bush tant dom nanduru magħha beating around the bush li ħallina blawera. Ġit lasta del-bush. Jiena fl-ottimizmu tiegħi l-AI jeċitani. Bħal nimmaġina meta ħarġu dawn il-keyboards ta' synthesizers, kien hemm mużiċisti li qalu diħa teqret il-mużika u dawk saru estinti. Bad kellek il-mużiċisti qalu le di tista' tgħin il-mużika u użaħħa biex jiena bħalissa ngħid li l-AI tista' tenħansja il-kelma. Tejjeb il-valur. Żgur li jiena l-AI sirt nagħmel efforts biex insir familjari biha ħalli nkun nista' nikkumpeti ma' min diġà juża.
Ġifi biex nkun competitive, diġa bdejt nuża. U l-AI diġa bdejt nuża ħaftit fil-kidba. Per eżempju, ek ċili, kelmu għat saħsiba, saqsi għalija. Ġi anka basic plotline, tejt ikollok commission, tejt ħanara leja, tini 5 idejat, edin, u timprovja fuq, u bat ġifiri, itik dak il-nisel, sowa, tejtlu dil-sentenza għamili li mot aħjar, ġifiri, nishtiq nsir naf nużaħħana aħjar, imma fl-istessin, bħalissa leja miex aħjar minn bridem, għalissa, ġifiri nista nuża bat jekk xorta għodda, it hasn't taken over, imma jek naslu f'mod fejjina nista' nifidja żewġ idejat u l-AI kapaċi tikteb play bħal Magnus Coffin Key, jew Plastic and Chico, jekk l-AI tasal dak l-avvanz, mela jiena m'għandix ħabsej nikteb, ngħid mela tfajt l-idejat, frankat li siċċur jew da xogħol. Ġifieri jien naħseb li nkun nista' Taħseb titlef xi ħaġa mill-identità tiegħek? Xi ħaġa ħatitlef, kif ħataffettwak? Jiena nellek id-dritt ma nemminx li AI tista' Ma flip-waters li jirnexxiela, kif taħseb li taffettwak? Għax inti l-arti, meta xaħat, ħafna affarijiet li nħolqu għandha valur għax għamlu bniedem. Sowa, inti anke naraw per eżempju pittura, so għandek pittura, għandek żewġ pittura, waħda meta AI, waħda mela żewġ pitturi, it-tnejn minnhom bniedem. So bniedem u ieħor, sowa, imma waħda minnhom il-bniedem li għamilha, ir-raġel li għamilha telqtu l-mara u għamel suċidju. Dil-pittura. Umbat waqt il-gwerra dinija di serqu għan-Nazis unstabet milux. Mela dil-pittura x'għandha dil-istorja marbuta magħha, diġà ħajkun minn kun les li ti aktar valur mill-oħra li tpinġiet ġimejlu. So għalla volja jkunu l-istess. Il-valur emozjonali, ġifi anke storja li kitbita AI u storja li kitba ġaħat li għadda mill-esperienza, naħseb bħala valur li huwa suġġettiv arbitrarju, aħna għalfejn di għanna valur di valur monetarju l-istess ħaġa m'għandix. Għalfej id-djamanti għandhom valur monetarju. Għax aħna bedmin iddeċidejna li għandhom valur. M'hemmx nibda raġuni naturali għalfejn il-djamanti u d-deb għandha tkun tiswa aktar mill-plastik. Sowa, maħna d-deċidejna. U l-istess fl-istejjer, naħseb għalissa fl-istejjer u fil-ritratti. Ma naħseb fl-istejjer għandhom ħafna iktar funzjoni minn djamant. Għandhom iva, ma naħseb għandek song anke diska, rap, per eżempju, jien naf li dik kiteba AI, u din naf li kiteba bniedem, naħseb il-bnedmina lissa, u aħna jiena interessani l-opinjoni tal-bnedmin oħrajn. So, għalissa li AI nużaw bħalissa kapaċi nużaw bħala għodda li AI jiena. Għadu ma wasalx f'dak il-level, imma ma neħudux bi kbira li jekk mhux diġà jeżisti. Tinsiex ċertu technologies li huma mistura li diġà jeżistu, niftakar ilu ħafna ilu xi snin ilu. Fejn kont niftakar intella ritratti fuq il-Facebook u qabel ma nitteggja min huma, il-Facebook jissuġġerixxi min huma. U kien pinpoint, ġifiri, dik teżisti, ġifiri il-Facebook diġa bil-loċuħ, ġifiri dik neħħewa, għax kienet creepy. Sawa, ġifiri naħseb diġa ma bħalissa jina ħob lejn l-istejjer, issek li għaj kapaċi tejt stejjer iħar minni, kważi nejt franka. U li jistaw ikunu, għara, eċ naħseb il-kittieb huwa l-inqas persuna li tkun taf minnu meta taqra, meta tibda tajt ħammur nara film ta' De Niro, forsi tajt, jew forsi tajt ta' Spielberg. Għat rari tkun nerd bħali u bħalek biex najdu ħammur nara play ta' Arthur Miller. Raġuni kbira għal-fejjena kull meta dan ħob nid-deriġi u nirrexta fil-PlayStation stess. Bħal songwriter u singer-songwriter hemm differenza kbira. So Taylor Swift tikteb id-diski tagħha kemm brava. Ma ġaħat li jikteb diski ta' Britney Spears li qatt ma narawx. Lady Gaga kienet tikteb id-diski għall-oħrajn, imma meta titkan tagħhom ħadet il-fama bħal speċi. U l-fama mhux importanti, ma iżomm li l-ek ruħek sostenibli. ċvi, għalissa li jiena kontent nużaħħa bħala għodda, bħal kull ħaġa, ma namel jizbalja minn jevita għal kollox. Għandek ġilli nuża, imma
Jien nuża biex inżid l-stamina tiegħi pereżempju. Id-beżżani fl-AI, per eżempju, jien dejjem nikteb nħobb nikteb il-pantomima. Dik għalija noħroġ l-inner child tiegħi, jisem nikteb kartun, anke meta nkun fiha, jisnet ngħixġu kartun. Kartuns nħobbu. Id-dejja jekk xi darba fil-futur ma jqabdunix nikteb pantomima u tkun aċċettabbli li jikteb għal-AI. Ma memx, there's no reason why għax jifrankaw, jifrankaw ħafna flus kħu ma jgħabdux li nikbilhom pantomima, ma jkidu għabdu AI. Diġà bdiet bl-arti, so bħalissa jina qiegħed f'grupp Facebook ta' nerds hemm daw il-board games li nħobbu nixtruhom bħal speċi. Kienu meta kon żaru sabdew joħorġu new releases, tipo Dungeons and Dragons imma ħafna aktar bażiku minn hekk Hero Quest jisewa biex intuhom reklam. U ħarġu expansion ġdida u ovvja li AI, il-cover art. U tindun anke AI tajba imma hemm bħal speċi li diddam flok qabdu artist qabdu AI biex jagħmilha. Ma nafx Però naħseb ħaniġu f'punt fejn ma tistax tiddeċifra li. Le, diġà hemm pereżempju films u animations u ma sbieħ ħafna kważi kollha bl-AI. Ma jien dik dejqani jekk ma jqabdu nispiċċa nitlef xogħol għal jew kittib ieħor jew kittib ieħor jiċċarġja il-kwart tal-prezz tiegħi u juża l-AI mod tqilek ħafna AI u jisom l-udjenza ħafna ma nafx kemm jimpurtom. Dik naħseb huwa Naħseb iktar hija fuqek ħajkun l-impatt jew fuqi li f'daqqa waħda. Lalla, jien li 20 sena nitgħallem kif nikteb u nimpenja ruħi biex insir kittib tajjeb u f'daqqa waħda u magdul tagħmel aħjar minni. Imma li għandek inti pereżempju bħal memes, pereżempju għandek meme ħarġet għażet kulħadd u mbagħad il-meme tivolvi. Mela jekk issa l-AI kapaċi joħloq jikteb script ta' film jew jekk ta' dak il-level. So għax aħna bħalissa l-films meta għandek producer li jkollok għandek dil-storja ta' film. So mela kif daw jekk naħseb l-AI jibdew jipproduċu dawn l-scripts en mass, naħseb eventualment u ma naħseb li jdum, n-nies mbagħad ikunu jridu counter culture. Xi ħaġa li tkun deliberately flawed li tgħid din hija xogħol ta' bniedem. Jien naħseb il-kultura hemm tmur imbagħad. Imbagħad kollok l-AI li jagħmel xogħol deliberately flawed biex ikun qisu human. Imma naħseb hemm man-made. Iċ-ChatGPT tista' tgħidlu please make some mistakes so it looks a bit more nimmaġina. Human and Nimmaġina, anke tgħidlu spelling mistakes u hekk jista' jagħmellek biex anke email biex tiġerli kitibilek kiteb human u hekk. Sissa ninduna meta kważi dejjem induna tkun ChatGPT, meta anke xagħti jibgħat li email u l-body jkun interament ChatGPT. Jekk xagħti ikun nafu. Da ma jinstabax differenti, li jinstaba differenti, di mux il-vuċi tijaw. So għat indun, specialment fil-kidba, di mux il-vuċi tijaw, da mux kapaċi joħroġ il-kelma, jew joħroġ din struttura ta' sentenza. Bħalissa bl-ottizmu tijaj niprofa nejt l-AI ma t-bizzanix anzi teċitani. Għandek, u nuża, u jinaħu anke bħal speċi insiba source ta' comfort, anke biex ġejtaw il-lum, naf liġi, imma li tfajt il-mappa, u għalt li minn fejn għalti. U għalt li biex jinħanasal. Ġifiri, dik toġobni, ma ġeċi jorrajt ħan nżom moħni, din nużaxħa fil-plate plastic and chicken bones l-AI, nużaxħa biex l-għanu huwa li l-udjenza mux bkunu kontra l-AI li jkunu bejn ħaltej jekk hux tajjeb jew le. U kif niġġustifika kif l-AI, kif di l-AI dictatorship ħadet over, il-line huwa is she perfect? No, not at the beginning. But maybe she never will be. But and maybe she never will be. But she doesn't even have to be perfect. She just has to be able to take better decisions than any human ever can. And that's a very low bar to reach for an AI. But biex tispjegala tgħid bħal speċi illum il-ġurnata hemm min juża AI biex imur minn post tal-ieħor ma jintilifx. Diġà nużaw l-AI. So kemm hija farfetch biex id-dinja tkun gwidata minn entità li titgħallem mal-ewwel ma tinsa qatt. U parti minn hekk qatt ma tkun irrabjata, qatt ma tkun binas u hija uncorruptible. Ġifieri kemm tista' tkun għar.
dil-entità. So, dak il-ġifir l-AI jina naraħ bħala, bat għandek ukoll science fiction scenarios fej l-AI issir intelligenti wis u insuru, u forsi dak huwa Terminator 2. u forsi dak huwa d-destin tagħna bħala species. Jienu l-bib tiegħi għadna kif żorna Brussell biex nagħmlu dokumentarju dwar l-Unjoni Ewropea. Tant ħadna baż li għamilna 3. Żur il-ħolqa fid-deskrizzjoni sabiex anka inti issir taf iktar dwar l-Unjoni. Ma nafx għaxrajt il-Sam Altman jitkellem. Sam Altman huwa il-co-founder ta' OpenAI. U hemm li soħra bħalu. Li huwa interessanti ħafna li meta jaqbdu konverzazzjonijiet partikolarment fit-tul huwa CEO ta' OpenAI. Li meta jaqbdu daw il-konverzazzjonijiet partikolarment fit-tul, il-progressjoni tagħhom tibda twassalhom lej pjuttost momenti ta' riflessjoni teoloġiċi. Jifri fej huma jibdew iħossuhom li permezz tagħhom qed joħolqu xi ħaġa ġdida u jista' jkun li qed joħolqu pereżempju jew li huma stess Allat. Sewa ġifieri tibda tħoss li daw l-inferenza hija li inti qed tħossok Alla bħala kreatur ta' intelligenza li hija superjuri għal bniedem. Għax ovvjament bħalma kont qed tgħid inti aħna qed naraw biss the tip of the iceberg. Daw li interaġixxu ma' daw l-affarijiet il-ħin kollu kuljum il-fenomeni li qed jaraw min jaf x'inhuma. Jew li qed noħolqu Alla. Biex xi ħaġa li ħajkollha il-karatteristiċi kollha ta' l-evolution ta' l-alla li jmiss u kun moħ AI, kif it-teorija ta' Plastic and Chicken Bones li huwa Alla li huwa tista' tkellmu bil-mobile, bażikament. U jwieġbek id-domandi u ma jwieġbekx skont ir-real il-verità jew le, ma jwieġbek skont il-knowledge tal-umanità li dik l-aqwa tweġiba. So which is the best we can hope for. Ġifieri jista' jkun li dak huwa l-evoluzzjoni li jmiss ta' reliġjon. Bad forsi ma jkunux adorazzjoni, imma aħna moħħna huwa ta' biċċa laħam, ġifieri ma tixwis il Stockholm syndrome huwa bħal speċi li kicks in. Jekk xi ħadd jgħinna u jaqdina minn kollox, jekk ikun ministru jew ikun AI, it's a short step to love. Issir l-alfa u tagħna. Issir l-alfa. Jena nibżaw li, ovvjament, kieku naslu sem, ankissa hemm tibdil, laħna bnedmin il-kapacità tagħna li għamlu ċertu affarijiet tonqos. So illum ġurnata bniedem titfa' foresta ħajmutlek, mhux ħajnexxi li jaqbadlek l-annimali u ftit nies li jistgħu jagħmlu hekk. So aħna jien naf nikteb imma jisid fajt l-stats tiegħi maximize jgħid il-writing minix kapaċi hemm nafel ħafna affarijiet. So ġifieri jien tfani fl-apokaliss wieħed mill-ewwel li mmut bħal speċi. Issa l-AI qed anke forsi neħħulna mill-humanization tagħna. Pereżempju kellek xi tgħid mal-mara sewwa batitlek Facebook message ma nafx li għaxċer ċivejti wieħed. Sewwa Facebook message twil dwar fejn tonqos u hekk. U inti minok tuġiba battu fl-AI dat fajtu u tik tuġiba u. Nistaw naslu hekk jew pereżempju. Perswas li saret diġà miljon darba. Minix m'għandix anke dating, pereżempju fuq Tinder, tgħid kif ħawġiba di bħal speċi jew ġebilna u l-AI is-soluzzjonijiet. Dik is-soluzzjoni. Ġifieri naħseb dik fl-umanità tagħna dik hemm again ma nafx xibta jekkux vantaġġ jew żvantaġġ għalissa. Ovvjament, in-nostalġija tagħna tgħidilna li l-bidla hija ħażina. Imma l-unika ħaġa li ħadd inbidel, l-ikbar naħseb paradigm shift hija li aħna dejjem outsourcjajna lill-magni, il-partijiet mekkaniċi tagħna, il-parti pereżempju li rridu niġru iktar bil-Jaguar, mela għamel karozza. Trid tir bħal għamel aeroplan, trid tkun iktar letali mill-Puma, mela oħloq il-pistola. Dawn huma affarijiet li huma mekkaniċi. Issa li qed nawsorsjaw din id-darba huwa l-ħsieb innifsu. U għalhekk huwa fenomenu ġdid illi ħajjerġa' li għall-ewwel darba f'kemm ilu għaw il-bniedem mhux se nibqgħu l-iktar entità intelligenti u l-aqwa problem solver
li għaw fuq dan it-terren li nafu bih u dik il-fat li inti titlef postok fil-quċċata ta' dik il-ġerarkija mhijiex xi ħaġa li qatt esperjenzajna u konsegwentament ma nafux eżatt il-konsegwenza ta' dik l-esperjenza ġdida se tkun. Ma nafx kemm l-AI inqisha bħala entità. Aħna bħala humans għandna it-tendenza li nagħtu valuri umani lejn l-pets, l-annimali u anke l-AI. Imma l-AI ma nix differenza kbira minn operating system mill-laptop jew l-mobile phone. Il-mobile phone diġà ħafna aktar intelligenti minni. Bħal speċi ma ħossnix. Aktar intelligenti minnek f'ċertu affarijiet. Imma l-moment li speċjali l-mistoqsijiet bar li għandi fuq l-AI huma l-ewwel net jiena bħala John Malija l-identità tiegħi li jien li tant inġib identità mill-fatt li naf nikteb xi ħaġa u li naf ngħid storja u naf jekk f'daqqa waħda jiena li dejjem imbuttajt biex intejjeb dik is-sena tiegħi u issa naf li qiegħed f'kompetizzjoni ma' xi ħaġa li ħatifqani dejjem. Għax f'dak il-mument ħanitlef żgur parti mill-identità tiegħi u parti mill-iskop tiegħi. U ma nafx dik eżatt se tnissel fija. U mbagħad hemm ukoll il-mistoqsija tal-benevolenza u tista' tirraġuna biex ta' worst case scenario illi aħna kankru u f'daqqa waħda tibda tipprova issib mezz biex tnaqqas l-influenza tagħna fuq id-dinja u kif ħadd naqqasha di. Biex hemm dawk il-xenarji apokalittiċi li nisqar naħseb inqas dwarhom, però meta tħares pereżempju lejn l-OpenAI li hija l-kumpanija li tagħmel il-ChatGPT, OpenAI diġà għandhom dan il-programm ta' Universal Basic Income, jiġifieri daw qabdu ħafna komunitajiet ta' artisti, pereżempju, kittieba, nies illi jafu ħajkunu affettwati direttament mill-AI u tefawhom fuq Universal Basic Income. Għallulhom speċa ħanamlu ta' birruħna li jintkom ma nkunx bżonn taħdmu ħantukom il-paga xorta. Biex jaraw soċjoloġikament u psikoloġikament dan il-fenomenu la darba daw in-nies fl-ipotesi li daw in-nies darba jiġu replaced. X'qed jiġri fil-moħħ tal-bniedem ma segwejx fejn waslu fil-proġett, però hija xi ħaġa li tikkonċerna anke l-OpenAI stess biex li nafu naslu hemmhekk. Jiena kif għedlek sa l-bidu tas-sena, sa l-aħħar ta' 2023 ma kontx nimmaġina li l-AI jista' jgħallek diska. Sewwa bil-lyrics u bil-mużika. Ġifieri min jaf sa sena d-dieħla ma nafx li l-AI qatt tista' tagħmel. Għall-mistoqsija ta' Dylan għalissa ma minix preokkupat. Imma min jaf fil-futur hemm xi ma jiena ma niddeqx kieku kelli nbiddel l-iskill xi ħaġa oħra anke AI jistgħu jagħmlu films pereżempju, tista' tiffidjhom u jagħmlek film mhux ħażin. Dik li tista' tagħmel film u tiffranka dawk l-steps kollha ħalli ma jkunx film l-istorja ta' dik you get the story across. Għalissa jaf ukoll jippreżenta l-opportunità li inti terġa' tikkunsidra l-identità tal-bniedem x'inhi, jiġifieri li inti tiddivorzja ruħek pass il-ġdid tal-evoluzzjoni tagħna fir-relazzjoni mal-psike tagħna hija li tiddivorzja ruħek mill-ħsieb li l-identità tiegħek hija kważi interament imsawra mill-professjoni tiegħek. Li jiena nara tul l-evoluzzjoni tagħna kienet tagħmel ħafna sens għax inti il-fatt li tista' tikkontribwixxi l-komunità, jiġifieri l-komunità tista' timxi l qudiem. Ma jekk niġu f'punt fejn dik il-parti tal-identità tiegħi ma ċanda utilità. Mela jiena naslu f'dak il-punt fejn nistaqsu ħafna dik il-mistoqsija li hija l-iktar waħda intima personali tista' staqsi jiena minn jien. Imbagħad spex ta' ma nafx għax dik tkun epoka ġdida tipo kemm ilna għandna ċivilizzazzjoni dejjem spex ta' dak li inti tikkontribwixxi l-komunità tiegħek dejjem tak sens ta' orjentazzjoni importanza ħafna vis-à-vis il-kosmos. Ekku, l-AI ħajbidlu ħafna affarijiet wait and see nistgħu naraw imma naħseb li għaddu jiġri malajr. Ħadd jiġri malajr taħseb inti tkun esponenzjali. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media.
Mela ġajel tistaqsi, mill-esperjenza tiegħek u fl-opinjoni tiegħek, kif taħseb li jikkumparaw l-artisti jew il-creatives Maltin ma' dawk ta' barra? Mela, domanda tajba wkoll. Leġġerja għana biss. Strina. Mela jiena nista' nitkellem fuq teatru biss għax il-skill set tiegħi l-hemmhekk qiegħed. Teatru Malta għandna għaw min jagħmel teatru tajjeb ħafna. Imma m'hemmx lexieren. Sewwa. Kemm inna il-Brexit kien actually ta' benefit tal Malta. Għax ma konet nisilfu ħafna nistajbin l-Ingilterra. Issa ma jistawx nisportawhom iktar hemmhekk. Issa diffiċli aktar biex imur l-Ingilterra, allura dawn nista' talent jibqgħu. Malta wkoll għandna l-Arts Council jagħti fondi jiena parti minn raġuni kbira għal fejn nibbażat Malta hija maħabba l-Arts Council għax għandek opportunitajiet tajbin li jagħti ċertu fondi, bad il-fondi jiġu bil-kondizzjonijiet għax inti bil-fondi tuża l-flus tan-nies tat-taxpayer, ġifieri n-nies il-priorità hija li n-nies jibbenefikaw minn dal-proġett li inti tagħmel bil-fondi tagħhom. Sewwa ġifieri allura inti pereżempju jiena ma tantx kien koll interess nikteb play bil-Malti li ħadd tittella l-aktar żewġ weekends tlieta u daqshekk. Sewwa play biex tevolvi titellaħħa 30 darba darbtew. U tbiddel u tilab baħħa sewwa barra għandek eluf ta' nies biex jarawha play sewwa. Malta m'għandekx dak in-nies ta' nies. U bil-Arts Council għandek dak l-inizjattiva biex issa hemm m'għandniex dik il-kompetizzjoni Malta fit-teatru. Jiena meta nagħma ta' barra skont liema pajjiżi. Biex tikkompeti l-Ingilterra pereżempju dak l-aktar suq li naf jiena, il-livell huwa pjuttost toli, mhux biex bħala rextar, li jibda mill-kidba. Sewwa hemm li mort xi ħaġa u litteralment bidlitlek il-world view tiegħek jew l-inqas sfidata. Sewwa għaw 2-3 kittiba ta' plays, għax imbagħad hemm min jagħmel kittiba tajbin ta' kodba li mhux neċessarjament jittranslate sewwa hemm min jikteb kodba primarjament u mbagħad min jikteb play. Nibqa' fuq il-plays, qed tgħid li hemm żewġ playwrights tlieta li inti tikkonsidra anke barra minn Malta, jekk għandek jekk għandek prorata ta' 20,000 kittieb, ħajkollok 200 minnhom ħajkunu tajbin. Malta m'għandniex 20,000 kittieb, għandna 20. Sewwa ġifieri għandek jiena inħobb intella x-xogħol tiegħi barra minn din dejjem niċċallenġja ruħi. Jiena niddejja li tkun li inti tajjeb għal Malta. Jiena nixtieq immur l-Ingilterra naħdem ix-xogħol tiegħi, jiena blajna ħafna xogħol mill-Ingliżi, intellaw ħafna teatru mill-intellaw nimportaw ħafna, xtaqt reverse. Tesporta wkoll. Berra, nħobb dejjem niċċallenġja xtaqt dik il-validation jiena li minn pajjiż minn Malta minn pajjiż dik kien kolonja, imma kapaċi u arti tajba wkoll. Kapaċi anke nispirawkom lura għal speċi dan tip. Naħseb u anke kif naraw it-teatru għadha mhijiex daqshekk anke f'mod governattiv. It-teatru għadu daqsxejn consolation prize. Sewwa minn għarrid ixobb xogħol mal-gvern ħanitfgħu jaħdem hawn minn sewwa ġifieri dik iridu nbidlu għax inti Malta biex it-teatru nibnu udjenza irid nagħtu pol. Jekk inti qatt ma mort teatru, qiegħed dejt ma' waħda tħobb teatru, ħadditek teatru. Idealment inti toħroġ minn hemm moħħok mifquħ. Tgħid ħanerġa' mmur. Sewwa jekk ħadditek tara teatru l-esperjenza kienet sewwa u diffiċli tjaplej li inti tikkompeti mal-YouTube, mal-Netflix, ma' dawk l-affarijiet kollha sewwa. Tgħid right. U tista' timmaġina xi ħadd taqgħod li jien rajt plejt 30 snin ilu ma impressjonix. Ġifier għandek min jagħmel teatru għandi dik ir-responsabilità li dak li jkun għalhekk ġien ninħaraq jien meta mmur teatru nara play substandard ngħid bħal ġillandu. U Malta m'għandniex daqshekk in-nies mhumiex daqshekk discerning li jgħidu ora dik qed ħażina u jekk mort it-teatru mort il-Manuel mort hemmhekk ġifieri tajjeb daku. Li tgħin kieku Malta għandna bżonn naħseb kif kellna Pawlu Xwiereb
F'xaħat bħalu reviewer li ma jiddejaqx. Sowa, li raxa ħaġa u ta' Famużament kritiku ħafna. Għanna plays tajbin Malta, imma barra minn Malta mbagħad plays eccellenti sowa. U inti meta tkun Edinburgh per eżempju għandek 2000 play, ftit minnhom ikunu tajbin, ġifieri għandek bżonn il-kwantità ukoll biex joħorġ, ġifieri. Julian tiktib li reċentament kien hemm xi reviewer anonimu illi għala ħafna problemi fit-teatru. Fil-kodba naħseb ta' Ma tal-kodba dak kien. tal-kodba kien. Tal-kodba kien. Niftakar il-Facebook feed tiegħi kienet. U nisħadu Dik vera ħasra kienet ħafna. idea tajba, imma l-ħaġa li din il-reviewer kienet taħdem mal kunsill lokali tal-ktieb. U bat sirna nafu minn kienet il-reviewer. Dik kienet problema, għax reviews tagħha kella u kienu minn meta rajthom jien da reviews kodba kienu place, imma kienu ġew minn xaħat li mitħla u xaħat li jifhem, xaħat li għandu l-opinjoni tiegħu mhux bħall-opinjoni ta' xaħat kwalunkwe persuna li hija. Ġifi kieku dil-persuna xi darba tieqa fix-xoltana tagħha jew ma nafx hekk waqfux ma nafx kif seċċat. U tibda tagħmel reċenzjonijiet. Tibqa' tagħmilhom dawn. Tagħmel Tagħmilhom tieħu l-funding biex tagħmel aktar minn dawn reviews għax kienu hemm aħna għandna naqa' dik il-kultura ta' proset tal-programm. Sewwa oġobni, proset oġobni, ma mhux daqshekk kritiki. U fit-teatru diffiċli ssib hemm xi ħadd li jkun daqshekk għax kulħadd jaħdem. Dan is-sens ta' inċest kważi li ma nistax infotti, ma nistax ngħid kontri. Għadha probabbli ħanamlu produzzjoni flimkien. U bil-esperjenza tiegħi l-Ingilterra, reviewers blaħrina u jieħdu gost jagħmlu review ħażina jagħmluha arti. Jitmejlu bik taqra ta' ġifieri ħażina. Imma fl-istess ħin twaqqaf ċertu tittinja daqsxejn toħloq il-competition. Malta naħseb hemm place rajt teatru sabiħ ħafna, insemmi pereżempju Simon Spiteri, inħobb ħafna x-xogħlijiet tagħha. U anke tinduna mill-kitba tagħha li di pjanata għax ending ta' play ikun ending tajjeb ikun unpredictable, imma fl-istess ħin inevitable. So jkollok dan it-tip ta' Batem oħrajn, kittib oħrajn li qegħdin jimpruvjaw. Ġifieri kollox naraw, ħna teatru jew jiena jew Anġel nipprova kemm jista' jkun naraw kollox x'qed jiġri anke minnu. Tilajn għandna livell qed jimpruvaw. Qed jimmatura. Anke aktar kmin is-sena kien hemm Simon involuta fiha wkoll kien hemm La Ronde tellaw play, u dik kienet play żgħira mingħajr fondi nieħu pjaċir ħafna nara shows jittellaw mingħajr fondi tal-gvern ġibdaw teatru indipendenti. Għax inti meta tuħu fondi l-gvern tajjeb ħafna. Imma fl-istess ħin għandek daqsxejn marbut. Stringenzi. Għandek daqsxejn marbut, ġifieri tajjeb il-gvern qed jgħin, imma idealment il-fondi joħodhom minn għandu bżonnhom, minnu kapaċi jtella jaħdem mingħajr fondi, jaħdem mingħajr fondi. Dik kienet La Ronde, kienet play sabi għamlu adattament ta' play teżisti, adattament bil-Malti, kienet ġo Splendid li huwa venue żgħir il-Belt fi-Strada Stretta. Kien play da tip ta' plays aħna għandna kalendarju kol aħna ntellaw kalendarju tal-plays kollha li tisiru Malta dak il-weekend għalija biex nażil u mbagħad u hopefully il-great. Min aħna li ntellaw il-kalendarju. Aħna l-More or Less Theatre. Għanna fil-website morelesstheatre.com għanna l-Malta Theatre Calendar u għem kollok il-plays kolla li tisiru dal-weekend u l-weekend. Ġvien inti tista' tiklikja fuq biex ġibiljetti plays kolla li interessawna. Sawa, fej għandek Theatre Calendar hemmek. Ikollok forsi kollok Tella. Kollok u jek tiklikja fuq isem ta' play toħdok fil-booking site biex tara biex kemm jista' jkun. U aktar kemm għal plays differenti. In-nies kollhom għażla. U hekk. U tinħoloq feedback loop u għax ovvjament iktar ma tiġġenera interess fi plays differenti, speċa it-tiru ovvjament li tkabbar l-udjenza. Għax naħseb aħna bħala proportion ta' nies li immorru jaraw l-udjenza bħala pajjiż naħseb għadna pjuttost speċa ma. Bħala percentaġġ m'hemmx differenza kbira ta' imma anke biex tagħmel teatru tajjeb, tikollok il-libertà li tagħmel teatru ħażin. Biex t-bildja, bħal speċi, kollok dik l-udjenza li għati ġiġat supportjak, għax anka barra, konna l-Brighton Fringe kemilu, rajt ta' għamil l-art plays għat ħajti jemmek bħal speċi, rajt musical,
kien tella senilu, reġaw tellawħ. Kien vera bħal speċi u mux jimbis l-udjenza madwar jina uħiret xaħat tal-bib għalla, that was the worst thing I've ever seen in my life. Kien vera ħasi. Tipo kien esperiment psikoloġiku fuq l-udjenza biex jaraw kem jifilħu jittolleraw. Kima, immaġina kamera, zek, parti biex il-dokumentarju, nisa tajtin release form jina uħireġ, għax tant kien ħazin. Ġifiri, tara fajtek barra Malta. U Malta għandik il-pressure li inta tellaħħa darba l-play, one weekend ġifiri kemm jista' jkun has to be at the top of the game. Imma naħseb bħala pajjiż nifilħu anke nispolu, per eżempju, l-Edinburgh Fringe, inti meta tmur tara play li tkun minn New Zealand del-play, meta tmur tara ħajtuk program tal-plays kollha minn New Zealand li tisiru fl-Edinburgh Fringe. Anke jekk m'għandhom x'jaqsmu, il-gvern tagħhom jagħmel da. Għandhom forsi fan zero, inti għandek mela graddi, mela ara di u di, bħal speċi. Ġifieri Malta nifilħu talentaw. Pero kieku kollok tingħata miljun u biex tinvestih fid-dinja teatrali ta' Malta. Fejn tinvestih? Jina mdorri naħdem 20,000, 30,000. Jiet għalek fuq il-settur. Mux tajtek miljon biex it-tella l-ikbar opera ta' ħajtek. Li għet għalek għandek miljon. U ħatara inti kif fejħat investiħ biex il-teatru Malti skont il-metrika kif tara inti jimxi l-qoddim. Ekku, naħseb binja kieku miljon qasibda, ma naħseb kieku teatru ċentrali jekk bħalissa tisemmu li qed jagħmlu xi ħaġa il-Marsa, qed iħawdu. Dik darba kull elezzjoni titfaċċa xi mappa bil-render. Naħseb post fejn tisparixxi u mbagħad terġa' tfeċqella l-belt u mbagħad titla' l-ħamrun. Naħseb post fejn kulħadd jista' jitgħallem fl-imkien tkun interessanti. U naħseb kieku tejn Malta wkoll kieku naħseb anzi iva kieku il-miljun kieku investihom jiena biex nagħmel Fringe Festival Malta jew Valletta jew hekk u tgħid għandi daw il-ġimgħatej f'frar jew whenever għandi ġimgħatej fejn inħeġġu ħafna nies Maltin u ġib nies minn barra. Tagħmel Festival Fringe, ġifieri inti kull sena għandek dik l-option li tikteb li toħloq play ġdida u ħadd tikkompeti minn nies barranin u jekk tmur tajjeb għandek dik l-option li tmur ġifieri dik toħloq dik nasib kien investihom miljun. Festival Malta, Fringe Festival li jiġu n-nies minn barra itellaw il-plays. Bħalissa diġà għandna Zuguzajk li huwa festival tal-plays ta' tfal li huwa tajjeb ħafna plays ta' tfal. Li huwa ilu għaddej xi 11 sena jew aktar. Ma kieku festivals ta' plays ġodda biex anke inti tara u mhux mill-Ingilterra biss, kollok plays minn għandek minn kull imkien. Kieku hemmhekk tinvestih naħseb biex u tkun xi ħaġa annwali. Biex titħallat, tikkolabora għan nies oħrajn. Dik ukoll ħafna nies. U anke l-udjenzi Maltin biex jaraw xogħol. Inti tajt li nimpurtaw xogħol minn barra wkoll jiġifieri. Aħna għandna teatru li noħolqu Malti, dak kien ngħidu teatru Malti. Mbagħad għandek pereżempju meta jtellaw Mamma Mia jew Oliver l-MCC. Dak huwa play mak mhux teatru Malti, play biex kien ieħor qed jitellaw għal-Maltin. Sabiħ ukoll, dawk ma tantx niġri biex narhom jiena, tkun xi ħaġa li tal-familja ġinu l-familja, imma nippreferi pantomima li miktuba Maltija għandha satira Maltija għandek dik hija xi ħaġa li ma tarax post ieħor. Teatru Malti hija xi ħaġa żgħira jew xejn li jew kbira ma ħaġa li miktuba Malta. Pageant ta' il-pageant ta' Żabuċ aktar teatru Malti milli Oliver l-MCC, ovvjament. Ġifina dik li u teatru għandu bżonn teatru huwa inti pajjiż bit-teatru, jena teatru ma bil-kultura qed iħalli footprint kulturali ta' dak iż-żmien. So what is a time capsule? Ġifieri inti 50 sena wara, 100 sena wara inta tara biċċa ta' art u tgħid hija n-nies hekk kienu 100 sena ilu. Dik time capsule. Ġifieri u aħna għandna vuċi wkoll bħala pajjiż Malta qegħdin f'nofs il-Mediterran, nistgħu naqdu festival, Fringe Festival nistgħu nġibu nies minn Franza, mill-Italja, mit-Turkija, mill-Libja. So nistgħu naqdu din il-Mediterranean, mill-Ċipru, minn dawn il-pajjiżi kollha, mill-Andorra, mill-Basque Region, nies li għandhom identità wkoll li talhom naħseb taħt xi ħaġa tgħin kieku.
U anke hemm min Malti, pereżempju, kien hemm fit-xantejlu kien hemm it-teatru tal-Miskin tal-Uxajdon, kienet meraviglia. Kella funding għall-ostra, ġifieri kellek mhux sostenibbli tellaħħa minn dak il-tita funding kellha. Imma l-funding X'kienet di? it-teatru tal-Miskin kienet musical LGBT tema kienet kella temi ta' omosessualità u closeting u hekk, imma kienet l-Uxajdon huwa ġenju huwa Malti li daw ħarbinna imma sejjer tajjeb hemm ħafna nifirħulu ħafna l-Uxajdon. Hemm komunità kontingent Malti sewwa Londra bħal speċi. Teatru kienet sabiħ ħafna biex faqas nista' u kien bil-Malti, ġifiera bażat barra kitba bil-Malti. Kollok dawn u issa bħalissa dal-weekend għadha kemm nistiet Bettina Paris kella weekend għadda meta nirrekordjaw kella Sisyphean Quick Fix kitbet l-ewwel play tagħha li saħdet Sisyphean Quick Fix. Sisyphean Quick Fix. Sisyphean as in Sisyphus minn Sisyphus dak li tella l-ġibla ta' qalu. Kitbet play fuq missiera li kien alkoholik. Ġibda dejjem jieħu ambit biex jieħu Sisyphean Quick Fix. Quick Fix li fl-aħħar mill-aħħar ma tagħmel xejn. Kitbet play kien l-ewwel waħda tagħha u tellaħħa Malta qabel ma toħodha l-Edinburgh Fringe. Li huwa qabolda li tellaħ l-ewwel play tiegħek l-Edinburgh Fringe mal-ewwel għax hemm imma min ikun żgħir pa' speċi nissuġġerija. Nixtieq nara aktar teatru Malti. Bettina ilha ħafna fil-ċirkwit tat-teatru. Żgur u play tajba. Mort right dress rehearsal tagħha. Iva, imma again meta tmur l-Edinburgh Fringe għandek kompetizzjoni enormi. U inti jekk ittella play li qatt ma tellat qabel, inti fuq il-posters jekk m'għandekx 4-star review m'għandha, 5-star review m'għand ieħor. Għandek naqas vantaġġ sewwa. U limitat kemm ħad tiġbed udjenza t-nemmarġa. Jekk m'għandek xi isem fiha li huwa recognizable xi attur famuż, il-kittib famuż, tbagħti. Jiena parissa hemm nifrova kemm nista' jkun naħdem self-funded, naħdem il-flus tiegħi bdejna festivals barra mill-Edinburgh biex nibnu l-pedigree tal-play, tibdin award minn hemm, review minn hemm. Ħalli sakemm jekk naslu l-Edinburgh ikollok il-posters tkun mimlija dekorazzjonijiet biex dak li. Bħalma jagħmlu bil-films jagħmlu għabdaw ir-reads. Ekku. Ġifieri meta kollok award ikollok il-laurels u mbagħad tanik bħal speċi da. Imma jtejn. Ħafna minnhom ma jkunu jfissru fucking xejn fil-verità. Ġieli. Ma min jevalwhom min jifhem jgħid alright di importanti din hija The Guardian, din hija British Theatre Guide, din hija il-blog ta' xi ħadd alright imma daw jgħinu tista' anke best case scenario tevita l-Edinburgh Fringe li producer jiġi fuqek jew aġent joħtaflek ix-xogħol mingħajr ma neċessarjal li kollok l-Edinburgh Fringe. Ġewwa sabiħ ta' imma jiena s-sajf Malta nħobbu li tagħmel qawwissu kollu fix-xita. Mela, il-mistoqsija jmiss naħseb di l-aħħar mistoqsija. Jew taqbel tal-aħħar. Mela, Ġulien jistaqsi l-ewwel semmejt il-guilt fil-bidunet tal-podcast u l-imposter syndrome li jaqbduk waqt tkun qed tikteb. Il-guilt spjegajta, però l-imposter syndrome ma tħallniex fiha. Ekku. Imposter syndrome bażikament meta inti ma għadek tbagħti minnu l-imposter syndrome. Naħseb diffiċli ta' diffiċli nasab kulħadd tibgħati minnu ta' anke meta nkun qisha nibda proġett ġdid, kważi qisni għathom il-xejn qisni l-ewwel darba. Irid nkun nfakkar kolli noqgħod nfakkar li nnifsi le tista' kapaċi ta' nagħmlu għadi wija. Imma l-imposter syndrome mhux li qed titnejjek bin-nies. Li speċjal nies qed jipproġettaw fuqek talenti li m'għandekx. ċaġek, ekku. Ma tibux l-udjenza fl-axħar speċjalment xogħolok huwa immedjatament kun taf jekk tajb. Jiena nuża ċertu mind tricks, pereżempju meta nkun hemm nirrex tal-Manuel, pereżempju l-udjenza tintimidak għandek dawk in-nies kollha. Mal moħħi ngħid u lej jiena rrextajt barra tal-Light Plays Edinburgh, Brighton, mela I can handle this. But tkun Brighton l-Edinburgh teatru kun ta' 50 ruħ, tgħid li jien kont il-Manuel 300-400 ruħ. Allura tagħmel daw il-mind tricks qed tmejjel bik innifsek. Ma naħseb kull min jaħdem dat tip ta' xogħol inevitabbli ta' kull min jaħdem u jaħseb sew fix-xogħol għax hemm min biċċa kidba jbossa u lest bħal speċi. Naħseb ikollok dawn il-second guessing ħafna. U inti dejjem trid dejjem konxju li xi darba ħajkollu ħatkun out of date.
Jifirik l-esta li għaddik meta kollok xogħol tantu ħażin tgħid il-għallu out of touch, mela warrab, neħħi għal ċaħti, dejjem konxu għalija. Tgħid orajt, mela mhux darba, forsi darba oħra. Fej il-soċjetà tiddeċidi li inti m'għandekx pertinenti għal dak li għandek tajt. U kif tikber ukoll għandek nisa dejjem żgħażagħ hu, dejjem ġenerazzjoni dejjem ġodda bħal speċi. Nista' nibqa' relevanti għal ġenerazzjoni iżgħar bħal speċi jew minnu tampari jew ikbar biss. Issa għandi tfal tiegħi sakemm naħseb sal-ġenerazzjoni tagħhom ħankun nista' nasal, ma ta' warajhom imbagħad. Ta' warajhom ma Biex wasli hemm kittieba ma pereżempju naf li Gervais beda jikteb ta' xi 40. Ricky Gervais? Gervais kien xi event coordinator mal-Kiss FM. Meta ħareġ l-office imma kien isar minn 40 ta' mela dak ilu ħareġ ma għandu xi 70 sena dak. 62 għandu. 60 mela kien isar. L-office ila li ħarġet, l-office kien għaddu 90s tal-office. Fl-office 90s fil-ħarġ. ċekki għala. Naf li beda tard, insomma, jew late 30s. Forsi kien 30. Mela. Le, u terġa mux l-office, kien beda. Mela, kellu qabel, mela. Kellu dak, extras. Extras wara l-office. Extras wara l-office kien. Extras tal-osta, dik ix-xena ta' Ian McKellen. Serene. Ta' Orlando Bloom jien niftakar. Orlando Bloom, ta' Orlando Bloom li għaxu ma kienu jaqdu il-għabim marax extras u teleseries fuq daw l-extras li jek jipruvaw dejjem jiddefsu ġo film ximot u kull episodju jkollok star. Mela. Żgur bil-fors kien għamel l-office biex umbat għacċettaw Mela, mux u ta' Kate Winslet kienet għamlet ta' nettina Kate Winslet, verżjoni ta' stess u Patrick Stewart tiġilu għandi di għal-film u jidħol ġaħat u di ta' għal-ħwiex u jien nara kollha rwina. Għamlu ta' farsi vera nettin. Meta beda jikteb? Insomma, late in life, pero u kellu a previous life terġa, għaxu kien popstar. Kien popstar fl-80s. Kien popstar famus ħafna l-Philippines, jew xi ħaġa stramberija. Għasma kien famus iż-żejjed, ma Ricky Gervais, kien il-comedy tiegħu speċjalment il-stand-up tiegħu, I can take or leave. Kultant inħoss li kultant ikun vera preċis. U kultant inħoss li huwa ma nafx għandu xi unresolved resentments. Ta' political incorrectness li ara kultant inħoss li jkun kattiv. Minnu political incorrect, hemm min per esempio Russell Brand għadni nammera. Bill Burr. Bill Burr jagħmel l-arja, kemm ġili smajt il-podcast li għandu mal-mara. U ġili smajt il-podcast li għandu ma' Mike Tyson. Istravera. Mike Tyson, Bill jibda sejjer, you know, I get wound up and I'm just, you know, Mike Tyson, in his wisdom, who hurt you, Bill? Who hurt you? Bill? No, nobody hurt me. It's just I can't find the No, Bill. In your childhood, who hurt you, Bill? Who hurt you? I know it's. Hey, Mike, hey. Wahda yaqaw deep fucking this world heavyweight champion, this world acclaimed comedian, and then he starts talking about his problems with his dad. It is one of the most disarming moments in content history. Fil-podcast għandu l-mara tiegħu Bill-Burr African American. U ma tiħux dejk minn għandu, għanda daqsu, u taf kif iġibu zibel. Dak tal-ostra. Dak għat ma rajtu, ġili rajt dak il-stand-up comedian tal-ara u kol għandu podcast mal-mara tiegħu. Ikun ħafna fuq Rogan. Taf għamet, najdlek, u l-istess biex ta' Wieħed hemm bil-qara. Bil-qara bil-mustaċċi, very deadpan ħafna l-comedy tiegħu, never gets animated. Naqa beyond dek, naqa twil, bold comedian, s-sjatella, dak mela second row, furthest left. Second row, furthest left, dak.
Tom Segura. Tom Segura, ok, hija dak mal hija. Tom Segura. Iva, U yes, għandu yes. għandu podcast mal-mara. Ma narfux minn wiċċ dak bil-vuċi Tom Segura. Interessanti ħafna għandu storja meta għanna jabbat pejab li smoke mom, per eżempju, fl-axar momenti ta' ħajjita. Ma għax, hemm stand-up comedians bħalu bħal Carlin, per eżempju, illi għandhom dil kapacità anka bil-ber li jaqbdu l-ar partijiet tal-kondizjoni umana. Ġaluk taħseb dwara b'mod vera profond u fl-istess ħin titħaq dwara u joffru lek katarsis. So qed tistrieħ meta taħseb fuq il-mewt, per eżempju. Mbagħad għandek per eżempju Ali Wong toġobni ħafna. Ali Wong kittiba brava ħafna. Millux għamlet rajtu Beef fuq il-Netflix. Right. Kitbitu Dik kitbitu. u kienet l-start ta' fih. Il-mara Għalija Dakarti, per eżempju. imma l-stand-up comedy tagħha għandha żewġ specials. U t-tnej għamlithom meta kienet kważi 9 xhur pregnant bit-tfal. Għax ma fiha zeq, ma fiha xejn. U stand-up comedian aktar kemm tkun physical size itik vantaġġ, presence. U l-libsa qasira, sawa bil-panti kważi jider, u ekka miex xejsa l-junfant di, bil-daqtaw, u ċajt vulgari, bħal speċi titkellem fuq il-sessanali, per eżempju, fuq, per eżempju, tejtem titkellem mal-koppji, per eżempju, tejt, just be a man and suck it up. Ma nafx, vera Ali Wong għanda topics, ma t-stenjomx minn għanda. Daħħan ħafna, għandna Netflix specials, le, ninsegwi ħafna. Jgħja beef u għawet minn dawk il-bicċi ta' kidba. Masterpiece. Li huma masterpiece, li huma seminali, anka kif jispiċċa. Da' wahda jispiċċa da' fil-li tara thriller drama, bad da' wahda jisir metafiziku u taċċetta kompletament, ġifiri. Dik kidbitu u dik brava, kienet tikteb għal-kommedjanti oħrajn, għal-komiċi oħrajn, u mbagħad kitbet, għandha l-specials tagħha, kienet mbagħad għandha film ukoll. Nsejt xi jismu. Ma rridx jismu. Definitely Always Be My Maybe. Always Be My Maybe. Xi ħaġek. Sabiħ ħafna kif fuq Netflix. Keanu Reeves jagħmel waħda mill-aqwa cameos li qatt rajt. Keanu Reeves jagħmel verżjoni ta' tiegħu stess, imma vera up his own ass, vera. Oh, that's amazing. Vera. Karikatura tiegħu nnifsu. Karikatura tiegħu nnifsu Keanu Reeves. Dik Ali Wong. Beef, għat ma rajt stand-up taħħa ma beef kien xaħġa li ma stajċ li għafna. Fittixa, anke, jaħbu kol nara stand-up, kun stanajna Angel, jkunu pa' speċi, ma jkunux wis, għax per bil-ber u wis pa' speċi lejn l-irġielek. Il-perspettiva tiegħu hija ta' il-perspettiva working class Irish American indannatu. Ekku, u Angel preferi aktar pa' speċi worldview li tista' tirrelatja. Allura nfittxu dawn stand-up comedians ekku Ali Wong tal-ostra. Il-barra tiegħi ġis ġeneralment ma tħobbx stand-up comedy. Vera? Zero. Ma jek toqtri għal-bil-ber biz, ma m'għandix toq. Le, kollu, ma nafx, għatma speċta, għatmuritni per eżempju, għala di, kemmi fani. Asnaf, għaxrajna komedi film, tipo, ma id-daħħaqni ħafna. L-aqwa storyteller ta' ħajti hija l-mara tiegħi. Però, anka per eżempju, reċentament rajt 4 Lions, reċentament, rajtu 4 Lions. 4 Lions huwa comedy, dark comedy fuq il-terrorizmu l-Ingilterra. Mux jibsu kostumi ta' karattri mor jamlu xie hold-ups u għek daw? Ma sifx li jem dik il-xena. Le dawn huma tipo erba ġil Pakistani Ingliżi. U għet jikomplottaw kif għamlu għat terroristiku. Li hija serja ħafna, pero l-istorja kif tiżvolġuħu d-dialogu u s-situazzjoniet li jitlu fihom huma terrifikament għaddaq. Imma l-mara tiegħi speċa xorta kienet tħoss dik l-underlying, dik il-periklu underlying, imma jienu t-tifelet nitquddaħ tal-bizza u n-sabtu kisru. U ħjer nitfulu dawn. Ikun ma taranka ma. Aħna bħalissa jina subin nara One Punch Man.
fuq Netflix tal-Ostra, anime. U kol, taraħ maħna Angel, imma pas biex For her sins. naqa biex toqod maħna, ma One Punch Man, vera anime fuq dar raġel li superhero, dabda għatapon wahda jirbaħ kull ġlieda. U ħas superpowers, ħas superpowers il-backstory tijaw, għax għamil 3 snin, kull jum jgħamil 100 push-up, 100 sit-up u jiġi 10 kilometri. Amazing. Amazing. Ma bat per esempio uħti tħobbu bil-ber ġifiri, uħti da s-salvagizmu mbagħad raġel iktar. Kellu stam comedy tiegħu fej jitkellem fuq il-human condition u kif hemm ma nafx kif hemm bil-ber? Ta' bil-ber, kif inti ħloq daw in-nies u ma jagħmlu xejn dan nies, inti għandek ir-ritratt tal-familja fuq id-dar. U daw tal-familja ħadd ma krea xi ħaġa, da kull filgħodu daw in-nies kollha kull filgħodu umu imur fuq il-loki u jispiċċa ġo xmara, ma ħlaqx il-ħajja inti ħloqt environmental disaster u fremjajtu. Għandu tendenzi jek dil-mizantropija meta jibda jitkellem fuq il-cruise liners, per eżempju, li kiku jkollu jażel hobby. Tkun li jaqbad submarini u idur l-oċean, jfittex il-cruise liners biex jisplodijom biex jgħin l-umanità. Insomma. Gerrit jgħid. Gerrit. Jgħid persuna teta zaħira li kolla self-esteem baxxi u nuqqas ta' konfidenza fil-pubbliku. Kif tista' teleb din il-mistħija? Drama minn eta zaħira tejn u jekk tejn minn fejn tista' tibda? Idea tajba. Għaw domanda oħra tajba. Il-ġenituri jekk jindunaw bija di jagħmlu tajjeb li jgħinu din is-self-esteem ħafna kemm jista' jkun tifħir ta' prezza dak li qed jagħmlu jekk it-tfal iridu juruk xi ħaġa waqqaf dik li tagħmel wara jekk ittihom ħafna ħin mant il-ġenituri jibda naħseb fl-esperjenza tiegħi ħanejdu hekk jgħin fis-self-esteem ta' tfal li kien turjhom li huma importanti ħafna għax hekk it-tfal jekk ma tihomx importanti inti min iżżik ħajtihom l-importanza sewwa. Ġifieri minn qed żgħira diktejn. Issa hemm drama, teatru hekk ħajjejnuhom jippreżentaw ruhom. Ġifieri dik nemmen fiha wkoll drama minn qed żgħira, mhux neċessarjament għax ħajsiru atturi, imma dik li jgħinu jaħdmu għal nies u jippreżentaw. L-istess konfidenza li jieħdu minn drama jista' anke jieħdu minn sports u hekk, ġifieri mhix hemm xi ħaġa kbira. Ukoll it-tfal, anke character study, it-tfal ara meta jikbru n-nies ma tantx jibidlu ħafna. Jekk għandek raġel ta' 23 sena li huwa hekk, ta' 65 sena ma tantx ħaj jinbidel ħafna. Sewwa, imma tfal minn sena oħra jinbidlu ħafna. Ġifieri jekk għandek tfal jekk ngħidu inqas minn 14 li għandhom self-esteem baxxa ma jfissirx li ħajsiru adulti self-esteem baxxa. Tfal ma tihomx hemm mill-istudju l character study, it-tfal jinbidlu ħafna. Ġifieri kieku forsi mhux wert tiffissa ħafna fuq jekk inti ġenitur għandek it-tifel jew tifla naqas jistħu tihom ċans li ikunu bħala ġenituri hija naturali li tinkwieta għal kull ħaġa ta' xejn. Xi ħaġa tkun tiġi t-tifel tiegħek tinkwieta u tiġi xi ħadd ieħor tgħidu li hija tiktar. Ma jkun tiegħek naturali li tinkwieta għandna niftakar sleepless nights fuq ċuċati, sewwa naturali tinkwieta. Ma tfal naħseb jitħallim tu għatfall, jek t-torjom l-inkoraġġiment u tfal jimitaw il-behavior li jaraw madwarhom jom il-medja li tħallihom jikonsmaw it-tfal. Minn feħa, ħafna drabi tfal huma riflessjoni tan nies li turabbuhom. Issa jekk kull ġenituri jekk in-nanniet, jekk il-YouTube ħajkun riflessjoni qatt ma rajt tfal jiena li il-behavior tagħhom, l-imġiba tagħhom kienet differenti ħafna mill-ġenituri. Il-ġenituri forsi kapaċi jaħbuha ċertu iktar socialized negattivi ma tfal ma kont ma talmuhx. Ma jekk naħseb mid-dar jibda ta' il-konfidenza dik li anke meta tkun qed tikkoreġihom mux kif m'intix kapaċi. U di ċaġa narawa ta' stran milux kont l-spizjar u kena mara bit-tifla ħdeja u tifla
messita biex tkellima. Reġa tostra xi trid. Lallu tifla ta' xi 6 snin bħal speċi, ħafna nies jitkellem. Reġa tostra xi trid u darb'oħra kien hemm rajt tifla oħra jew tifel. Mama, kemm ma naħmilix dik il-kelma. Għalt Kemm ma naħmilix dik il-kelma, heavy, Ma kemm ma smajt illallu jien hekk tkun trid taqbdu dat-tiflu tanqu. Illa tfalek vera ħastra u daw bil-fors dat tfal ħajkollhom irabbu jew xell, jew jitkissru jew irabbu xell, ġifieri ja ħastra speċi tiġilek meta nies ikollhom it-tfal meta jew kellhom tfal huma stess bħal speċi imma kieku jien ma nipprojektu baxxru jekk it-tfal ikollhom self-esteem baxxa, speċjalment ikunu inqas minn 14, jekk torjhom l-attenzjoni u tfaħħarhom u naħseb memx rafit jekk torjom Inti tfaħħarhom dejjem imma tfal. Jekk hemm xi ħaġa ħażina. Le fis-sens li jekk jiġu pereżempju naf iddoqqulek biċċa mużika u mhijiex eċċellenti anzi hija pjuttost ħażina. X'inhu kif x'reazzjoni? Kważi dejjem ta' jekk bil-proset ta' timprovja. Jekk ukun vera, kwa speċi ikun noħroġ il-mobile biex nifilmjom, nibatu Anke jekk tkun diżastruża l-biċċa mużika. Jekk diżastru jindunaw ma li diżastru jgħidu li ħanerġa' mela bħal speċi. Rari nitlef l-rari najet magħhom ġi mekkum bil-fors, pereżempju minnu kemm. Le, mhux tajjed magħhom u doqqolek diska taqbad tajjed. Pereżempju meta ġibu senilu l-kbir ġab marki tal-eżami mhux tajbin. Nilu li l-marki mhux tajbin tista' tagħmel ħafna ħjar. Kien hemm logħba li kien konna xtrajnilu fuq l-istim ma setax jilagħba. Għaddu sissa ma jistax jilagħba li tiġi bil-marki tal-aħħar tas-sena biex kun jista' jilagħab lil-logħba. Affarijiet żgħar. Imma mhux li tiddistruġġih. Inti qed ċanfru tkun ovvja li ċ-ċanfira ġejja minn posta mħabba. U inti fir-rextar biex inti bnedmi ta' reġa, l-udjenza, tipperswadihom li l-karattru vera, inti tittemnu. The secret to acting is not to act, but to be. Ġifi mux għen il-reġ tal-jena mdejja, ma vera tinħoss li mdejja bi-situazzjoni, għalli l-udjenza, jekk jena nemmen dak li jett nħoss, dak li n-reġ, dak li nemnu l-karattru, l-udjenza mandi xelta ħlif li temnu kol. ċifar għan tkellim it-tfal, jekk it-tfal għettajdlom għaxġabu markizzina, jew strat, għamilna kem toqt l-ura. Iżartijaj, per eżempju, kull ritrat li batu tal-iskola dejjem fil-periferija, dejjem fil-kantuniera, dejjem fuq wara, dejjem hekk fil-lunch, ħabib xi wieħed għandu. Bħalissa, ma rabtux miegħu bħal speċi hemm kellem il-dak, tfadak il-pressure fuq. Nagħtuh l-attenzjoni aħna, mbagħad pereżempju kellhom milux fil-miliet kellhom kunċert u kollha u rid jagħmel stand-up show waħdu. Qedlu ħanejn, nista' niktibulek, le kollox hu. Rasu jifsajk, tara ħed strong kitbu mar rehearsja, ġi lura d-dar u ġim bikkem, għax kienet uħossu konfidenti, mbagħad xinti on stage bida jibza. Bida jibza, kellu l-mikrofon fidejh, koll il-teacher dejjem tgħidu biex iżomm il-mikrofon sew, għax ħadd ma kienet jismu, jisimgħu u ġi issa għandu intriga ruħu li tliġimat oħra jagħmel dilekt u jibki. Ħalli jgħaddi, ħalli nata jgħaddi, bħal speċi, mbagħad ngħajja nipprattikawa. Tal-light speaker minn tana, tal-light microphone, fil-kamra ta' soddu għallejtlu bħal speċi b'siken il-ġirin, u prattika bil-mikrofon biex jisma' lilu sew u domna u bil-feedback u hekk, u ħdimna fekk, u mbagħad l-aħħa. U le mbagħad mara għandna l-video kien vera hekk hemm xorta issa m'għandux dik il-konfidenza viżibbli, ma kwit minnu, ma l-qas kontent, passiġi, jekk turju ma tfallet panika biex ħaġa naħseb li dik jieħdu mill-ġenituri u forsi t-panikjom u koll, u dik naħseb l-ar ħaġa li t-sajdom tfal li kollok per esempio tifel, u tifla, a child, ta' xi 7 snin, u tintroduċieħ bħala mistħi. Dak mistħi, dak zaqqi, dak għazzin. Jek tintroduċieħ, dik taraħ anke teachers tal-iskola, dak naqa mistħi miskin. So dak jikber jaċċetta li huwa mistħi. U vera mistħi forsi l-lum, forsi sen oħra mhux ħajkun mistħi, forsi sen oħra għamur xifka kanza fis-sajf jaqta' xahar jikber piet u ħajjiġilek hemm konfidenti passiġi. Imma jekk timbraħħom it-tfal ta' tajra, it-tfal qatt ma jkunu mod.
millu malada jinbidlu. Dik hija fatt ta' developmental psychology. So forsi kunu hekk għada jkollu hekk. Illum ħobbu hekk għada ma jħobbux hekk. Forsi mhux illum malada, imma ġeneralment medicina oħra jinbidlu. Ġifi naħseb it-tfal, imma jekk torjom l-mħabba li inti il-ġenituri tagħhom taċċettom u tuħu gost għat-talħin magħhom. Naħseb tejn il-konferenza aktar minn drama school. Drama school tejn ukoll, ovvjament. Imma mid-dar ma tistax inti tissubcontractja id-dover tiegħek bħala ġenitur fuq in-nies. Naħseb li dak l-attachment huwa l-iktar attachment li jibqa' jidwi miegħek tul ħajtek kollha. Li la darba inti ikollok din ir-rassigurazzjoni bil-ġenituri tiegħek li inti għalihom importanti, li inti għalihom tara l-potenzjal fihom, li inti meta tikkoreġihom qed tgħidhom isma' jien qed nikkoreġik għax naf li l-potenzjal tiegħek huwa aktar minn hekk, sabiħ tiegħi jiena narfek lilek, u speċi naħseb li l 4+ hours inna ngħidu jiena u raġel. Aw miegħek nagħmel xi 6 podcast oħra ġifieri kont dixxiplinat ħafna għax kelli momenti fejn ma ħaniftħu bibi. Ma ħalfiċi ħafna d-domanda saqsija Gareth li huwa raġel li turi li d-dover li trabbi tfal importanti li tkun raġel minn qed jismana li għandu tfal jew xi darba jkollu tfal li ostra li tkun involut fit-trobbija ta' tfal li tkun preżenti li tkun tafhom il dawn nies li naħseb tant hija importanti li ħafna ġenerazzjoni ta' mill-issirijietna kienu juru l-mħabba billi jipprovdu l-ikel il-flus u hekk sewwa. Imma dik li anke li tkun hemm u anke inti stess meta tasal biex tirtira ma dak xut li għas-soċjetà ħadd il-pensjoni qiegħed id-dar. Mhix imdawwar mistranieri, daw l-adulti ta' madwar. Ma tfal mhux jitilqum bad li nkollu ngħidha jiena. Imma jiġu hekk, fażi anke l-Father's Day jafu x'rigal ħajxrulek, mhux qastaf x'ħan nixtielu. Jekk ma tafux il-dar raġel. Lejn naħseb l-iktar ħaġa importanti għalija li ninvesti fil-mara, fis-sens ninvesti ħafna fit-tfal bħalma kull min jaf hawnhekk jaf. Imma li naħseb li fl-aħħar mill-aħħar u mbagħad eventwalment anke biex ma niġix f'dak il-isu mument fej kważi anka b'mod subkonxu nibda nkun ostaklu biex huma jitilqu mill-bejta. Taf kif? Titwejn diġà nħossa la dixi darba titlaqni dil-ostra tifla jitlaqni dal-ostra tifel. Allura il-mara tajli tagħna l-investiment fejqiet, hekk tajli l-mara tajli. Allura ninvesti ħafna f'dik ir-relazzjoni, investi ovvjament fit-tfal għax nixtieqhom jikbru b'ħafna kuraġġ fihom. Però eventualment ġifiri nimmaġna li naf it-tfal tiegħi ħajsibu l-futur tagħhom f'xi pajjiż min-naħa l-oħra tad-dinja. U speċjal mhux se nkun jien u x-xewqa tiegħi li jibqgħu miegħi. That will guilt them to staying with your father who's done fucking everything for you. Everything. But you know, we'll see. All right, mela, ħabib tiegħi, kien gostu pjaċir naqata dawn sijat miegħek f'konverzazzjoni. Nammel qastja 3 podcast miegħek kemm inti kemm għandek sebijiet interessanti jistja. Mela, patreon.com/John Malija u il-play The Great Dictator li ħatkun id-dati huma l-5th sa 7, 12 sa 15 July. U ħat it-tella ġewwa l-MITP, aka campus tal-Università. Titfaħħa fuq malcolmgallia.com isib id-dettalji kollha u biljetti kollu. Mela ħanitfgħu malcolmgallia.com ġewwa deskrizzjoni tajjeb. All right. Grazie Malcolm. Grazie lilek u grazie kulħadd tal-paċenzja wkoll. Absolute pleasure. Kif kelli ħabib tiegħi minn Newcastle kien jgħidli always a pleasure, never a chore. Grazie ħafna għad. Għaddieħla. Mela tlaqna.